Bil-telefon najdu kelma l-buzz. Min wahda neħilbu t-nejn. Ma nifmux dwar x'qadrednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Malta Staġġar! Fuq il-Malta Staġġar! Mela, tlaqna? Mela, merba l-għura fostna għal-poddata oħra, il-lum għanna mistieden interessanti, mistieden li huwa sindku tal-Gżira, sindku laburist, u fil-fat l-ewwel bniedem mill-kamp laburist li laqa l-istedina tagħna u ta' dan nirringrazzjawk ħafna, kontenti ħafna li għanna lilek fl-studio magħna l-lum, dal-għodu kol tħadidna ftit ġejt sal-konsil, speċjalna morna miexera, u tħadidna naqamux ħazin, tqajna marba karattri koloriti u kol fil-proċess. Għal-min ma jafux, Konrad Manxe, kifet najt, huwa s-sindku huwa bniedem ta' zaqqu fommu ħafna, huwa bniedem li forsi l-aktar li ta' fuq minħabba din it-taqtija li kellu mal-Midi fuq Manuel Island, reċentament għaw din il-ġrajja spiex ta' assurda ħafna ta' pompa tal-petrol li jixtuqu jitfaw f'nofs ġnien il-Gżira u ħanitħattu dwar dan. U bniedem li il-Gżirjani jidru huwa evidenti li jħobbu ħafna. Fil-fema tiegħi wieħed minn daw il-politiċi pubbliċi li jitraxxendu l-partit li jimmilitaw fih. U kuntent ħafna somma li ħajkolna din it-taħdida. Qabel ma nibdew, nixtieq infakarkom li l-aqwa mod li tiżguraw li dan il-podcast u l-proġetti anċillari li jorbitaw dan il-proġett ikomplu huwa billi tissieħbu magħna fuq il-Patreon, patreon.com/John Malija, jew kella billi tagħmlu użu mill-azzjendi li appoġġjaw dan il-podcast u għal daqstant jamluħ possibli. Dawn l-azzjendi huma Browns, Seamless Manux, EMS Tronics, Lavazza, il-Free Hour, Garmin, E-Cabs, Franks, id-Derek u Kutriko. Mela, Konrad, kif aħna men? All right. Nirringrazzjak ħafna tal-istedina u gburi li jataw. Tal-ġen. Kif qed tħossok l-ewwel persuna, ovvjament, il-podcast inti segwih. Nsegwih. U taf li hemm ħafna affarijiet li jiena verament naqblu fuqhom biex ta' partikolarment l-ambjent, partikolarment l-iżvilupp, il-pjanar tal-iżvilupp. Imma hemm affarijiet li spiex ta' mhux li forsi għandna bżonn nitħattuhom naqra mhux ħażin. Kif qed tikkonċepija hekk f'moħħok din l-affari? Ara, naħseb importanti li politiku wassal il-messaġġ u naħseb fil-podcast tiegħek huwa medium tajjeb ħafna biex il-messaġġ jasal. Iħossni liberu li nitkellem hawnhekk u naħseb in-nies waħda mill-affarijiet li ammiraw fija li ngħid li għandi ngħid. I mean, ma noqgħodx nara x'inhu politically correct u mhux. Ġifieri, I speak what I think fil-verità. And what you think is informed by speċa struttura ta' valuri li qed nassumi. Il-bażi hemm qiegħed. Jina nħossni fortunat u sfortunat fl-istess ħin. Ommi għalli għafrila kelli 12 meta mietet u taħtni dak kollu li kelli bżon biex ikolli bażi tajba fil-valuri. Ommi kienet per eżempju taħtni ġiex mandamenti. Kienet tajdli number 1 li ma tix li għamlu li l-ek tamlu xil-ħadd ieħor. U number 2 imma jiddejjaqx fejdek tiddejjaqx tamlu l-mawitxu kienet tajdli. U dawk huma l-ġiex mandamenti għalija sagrosanti li dejjem għex tbiju. U nibdew speċta bil-kas prezenti li għaddej bieħ, speċta din il-ġrajja li speċta li jisa jekk hemm bżonn allegorija li tispjega l-assurdità ta' kif jitfassal li pjanar f'dan il-pajjiż huwa bla dubju l-idea li kolna petrol station ġon nofs ġnien. Xi ħadd ħareġ b'din l-idea, hemm pjan, anka l-fatt tas-surt li hemm pjan hija fil-fema tiegħi radikola. Tista' torjentana naqra f'din il-ġrajja. Sambilek minn kif bdiet fil-bidu ġifieri. Tajjeb, saqna. Dil petrol station il hemmhekk mill-ħamsinijiet jidhirli, late 50s. Il-Gżirjani jiena mindu kont tifel kont ngħid imma di mhix post hemmhekk, mindu kont tifel ġifieri. Għall-petrol station qed ngħidu. Għal taħdej il-Bridge ta' Manuel Island. Ġifieri mindu kont tifel, ngħid xajsor, fimt?
Li kont naf li xi darba di kellha jew tiċċaqlaq jew timmuvja, eċetera, eċetera, però kienet xi ħaġa shelved minn 1999 li kien hemm applikazzjoni għax kien hemm ħsieb li titwessa triq fil-verità. U dal-proġett qatt ma seħħ, ġifieri kienet xi ħaġa on my subconscious, taf kif naf li xi darba jiġi xi ħaġa però qatt ma semma xejn. One fine day mort il-Planning Authority minħabba xi ħaġa oħra, ġifieri di at that point laqqas biss naf biha. U kif tħalt il-Planning Authority minħabba tat-torri, niftakar li kien hemm kwestjoni żgur, dan ġiet nitkellmu ħafna snin, sena u nofsilu. Kif tħalt nsib l-owner tal-petrol station u l-perit. Ġara. I mean, I was surprised, taf kif. Poġġejt bil-qeda man-nies u tal-Planning Authority Irani. Għalaw xi ħadd mill-Kunsill ta' Gżira għatlu jiena qiegħed għatlu però ma nafx biha di. Għalli għajda xie għawek. U mort emmek il-slides, għax mort il-planning il-slides kienu kważi eżawriti, ġifiri jina għajat emmek just. Stajt il-slides eżawriti, le, ma nafx xinu dal-proċess. Il-slides ma tmur il-Planning Authority jispiegaw il-proġett u jkun hemm isu slides biex kulħadd ikun jista' jara fuq xi titkellmu. Ġifieri meta tħalt jien kien diġà eżawrit. U ħareġlu l-permess da u jiena ma kontx naf fuq xi titkellmu. U tlaqt insomma, bot kien hemm tat-torri, eċetera, eċetera. Kif wasalt lura l-Kunsill tħall biex nara? Għax dik kienet applikazzjoni ta' min jgħid li kienet ta' 1999, ġifieri mhix xi ħaġa li saret il-bieraħ, ġifieri bl-ebda mod ma stajt naqbadha din. Apparti li kull kunsill, speċjalment aħna tas-sliema, għandna bżonn perit full time biex joqgħod jara dal-affarijiet, ġifieri jiena nidħol għax naf kif nara u naf kif nara l-affarijiet, imma ma jkollix iċ-ċans nidħol f'kull applikazzjoni. Għandkom perit full time? Mhux full time, no. U ma qatt jidħol f'daw l-affarijiet, fuq il-proġetti tagħna jidħol jara applikazzjonijiet li hemm il-Gżira taf xi rid ngħid. Ġifieri aħna nagħmlu dak il-homework. Għax m'hemmx ir-riżorsi, ġifieri. M'hemmx mhux qabad perit full time. Seppaga tajba jiena mhux se jaħdem bil-minimum wage. However, u tħalt nsib il-petrol station daqs dinja ħadd tal-ħares issir di. U mbagħad appellajna d-deċiżjoni u appell u mbagħad morna l-qorti tlifnieh għamilna ritrattazzjoni. Dal-punt il-permess kien diġà inħareġ. Żgur. U li kieku jiena ma kontx il-Planning Authority dakinhar kien jgħaddu 30 days. Iż-żmien li għandek biex tappella, jekk ma tappellax, forget it fatali. Daqshekk ma tista' tagħmel xejn fil-verità. U inti b'kombinazzjoni bata di. Żgur, kombinazzjoni l-bambin ridni nkun at the right place at the right time dakinhar hemmhekk. Ma tina idea il-petrol station x'daqset nitkellmu? Ara bħalissa għandu 257 square meters fejn qiegħed illum. Issa, fil-ġnien, 900 metru kwadru, kważi tomna. Kważi tomna fil-ġnien. Issa inti wieħed irid iqis li l-impatt li ħadd tagħmel di mhux ġast l-erja. Ġifieri għamilt nagħmlu studji xjentifiċi bħalissa li sorpris jien l-Planning Authority m'għamlithomx, għax dan huwa impact magħluq fuq l-unika ġnien. Fil-fatt kien hemm xi ħadd qal li tiġibha bi kbir qedlu kemm hu kbir Hyde Park. Qed loqbad is-sindku ta' Londra. Għajdlu nitfgħu petrol station ġo Hyde Park, issa Hyde Park fih daqs il-Gżira 20 darba. ħajħalli s-sindku ta' Londra jagħmel petrol station għaż viċin aħseb wara ġo fih. Issa aħna kull ma għandna hemmhekk 20 tomna, ġifieri jekk inti tieħu tomna minnhom petrol station. L-impatt ġifieri il-fumes anke kif inhi il-pompa bħalissa hemm impatt ħażin fuq il-ġnien aħseb wara ġo fih. Kif tafu li hemm impatt ħażin fuq il-ġnien? Il-petrol, qed tisir studji rajt ftit minnhom s'issa li l-arja, aħna l-iktar li għanna winds north-east. Li ġifir il-fumes jihduħ fuq il-ġnien kollu. U dawn affarijiet li ma kontx nafhom qabel imma jekk ma tagħmel studji mhux ħadkun tafhom u iktar ma jgħaddi żmien u nara dal-affarijiet iktar nikkonferma kemm ġennata di. Kif wasalna żawmen? Ma jistax nifhem li hemm xorta ta' board ta' suppost esperti li. Apparti kollox, hemm 3 petrol stations oħra b'tefa' tiġebla l-bot. Jiġifieri distajna nevitawha. Fejn iktar petrol stations? Nista' nsemmi l-ismijiet? Ma. Poland Rocco, hemm l-ieħor ta' faċċata, hemm tnejn quddiem xulxin u hemm l-Sterling fil-bidu ta' Testa Ferrata. Ġu Testa Ferrata Street hemm 3. Terġa' u ġir-kantuniera bot qed ngħidu. Ġifieri ħa tersa iktar viċin. Issa l-gvern kien ħareġ li 500 meters, ma jistax ikun hemm petrol station il-bot minn oħra inqas minn 500 meters. Issa għandna qed nitkellmu ġo 400 meters hemm 4. Sewa, allura bliema jiet ta' ħarġu l-permess biex ta' injoraw
Din tkun liġi li Il-policy tkun ħarġet wara, żgur. Il-policy tkun ħarġet Naħseb ħarġet wara u għalhekk użaw l-applikazzjoni tan-99. Jiena mbagħad nipprova nagħmel 1+1, nipprova nifhem x'kien l-iskop għax jiena jekk 99 għaddew 20 sena. Għalfejn tuża l-istess numru tan-99 da ma taf applikazzjoni ġdida. Imma billi l-applikazzjonijiet kienet intefat fin-99. Allura u mbagħad id-deċiżjoni ma tajt ittieħdet fit-2019, 2020. Eżatt. Allora il-policy imma hemmhekk kienet fis-sens. Il-policy ħarġet wara. Ħarġet wara li beda jmexxi l-applikazzjoni, ġifieri qalu forsi li ma tapplikax dik il-policy. Għadtu li hemm policy, I mean 500 meters. Il-kwestjoni mhux il-policy, il-fatt li titfa' petrol station fi ġnien. It doesn't make sense at all. Ġennata kbira. Għax minix taqsek familjari mal-proċess tal-pjanar, forsi bla dubju nasib inti sirt xina aktar familjari tal-fors kellinsi. Il-board li jieħu tal-deċizjoniet minn l-imxorta ta' nies ikun msawar. Number one, inti għandek differenza fl-applikazzjonijiet, ġifieri għandek ġiex boards differenti. Għandek il-boards tisfel ngħidilhom jiena li jkunu applikazzjonijiet żgħar, jenna fattella blokk appartamenti jkunu żgħar. Mbagħad ikollok board ieħor kbir tajjeb li jieħu deċiżjonijiet fuq affarijiet kbar. Pereżempju, il-ground tal-università dak jiġi qudiem il-board il-kbir. Issa, strangely enough, dil-petrol station kien fuq il-board iż-żgħir. Għax fil-board il-kbir is-sindku jkun qiegħed wieħed mill-membri u jivvota. Fil-fatt kelli dik il-kwestjoni forsi nitlu fiha fuq ta' Manuel Island, għandix nivvota u jew le. Le, bla dubju ħantlu fiha. Ġifieri jkun board żgħir u imma n-nies li jkun qegħdin fil-board iż-żgħir. Ikunu tlieta. Xi kwalifikuhom biex ikunu fuq il-board? Ikunu appuntati mill-gvern. Normalment ikun hemm avukat u jkun hemm ġisperiti. Li jieħdu d-deċiżjoni. Ġifieri kien hemm avukat u żewġ periti, tnejn min-nies li għandhom ċertu għatta snin ta' edukazzjoni, exposure għad-dinja għandhom. U l-konklużjoni tagħhom kienet li eħed il-petrol station nitfawa fejn jilagħbu tfal, speċi biex igawdu. To be honest, provaċi s-saqsani li għaxem binni jena ma fimtix. I mean, anki l-qorti, d-deċizjoni tal-qorti ma fimtomx, anki s-sentenzi daqra s-sentenzi. Il-bazi tagħhom ma damiex sens fl-opinjoni tiegħi. Iġveri, inti mela, bat din l-applikazzjoni bċikka. Appellajt, il-permess kien inħareġ. Il-permess ħareġ, użgur. Il-permess ħareġ. Kelli 30 days biex nappella. Appellajt. U appellajt waħdek jew kontu għatta organizzazzjonijiet kien hemm xi ħut oħrajn li daħlu me. Mort il-kunsill spjegajt waqt laqa ġifieri, u għaddejt għamil kunsill jekk għandniex nappellaw jew le. Jien ovvjament trid nappella bla dubju, kont diġà preparat x'għan nagħmel. U l-konsilliera x'ħasbu? Il-konsilliera qablu, kelli beda jimmolla ma insomma mhux nidħol fiha. Ma fuq l-imbagħad, ma jitlux minn hu dal-persuna, fuq l-imbagħad. Imbagħad inti għandek element ta' ħbiberija, taf kif, ma jintant tkun voċiferu l-imbagħad xorta mxejna biha. Il-maġġoranza tal-konsilliera ġifier qablu miegħi li għandna mmexxu. U mexxejtu mingħajr ħafna xkil eventwalment ġifieri. Le, minħatakom biex tisibtuh fil-planning authority, fil-qorti, eċetera, eċetera, milli qed nifhem. Il-min? Fis-sens li l-storja ma metitx hemm billi appellajtu. No, bqajna d-dejjien, għax inti appell mhux wieħed għandek. Mela l-ewwel għandek it-tribunal li PRT li jagħmel l-appelli tal-planning. U suppost ikunu tlieta min-nies li jkunu indipendenti mill-planning authority u waħda mill-kwestjonijiet li għandna. Tlifnija. Morna l-qorti. Għalfej, spiegali għalfej, naħdu l-ħin maħdi, għalfej kellek kwestjoni ma dan il-tribunal. Xo għadam il-kwestjoniet li ħana għajjemna l-qorti mbagħad li kienem persuna għadar mhix reġġudikata di ġifieri forsi. Forsi ma nistgħux nitħattu daqshekk dwarha. All right. Ma kienem kwestjoni li aħna ħassejna li ma kienx imparzjali u indipendenti dal-bord. Sewa. Waħda mill-attakk li qed nagħmlu aħna. U jekk ikun independent il-bord, min jaħtru u taħt li ma' awtorità jaqa'? Il-bord indipendenti, ġifieri mhux taħt il-planning authority. Sewa. Huwa tribunal li dak li jkun mill-planning authority jħoss li ma ħax id-deċiżjoni li xtaq
għandu dak il-post fej jappella. Imma huwa xi xorta ta' uffiċċju anċillari għal rati. Tribunal. Huwa tribunal li għandu l-awtorità tiegħu stess. Eżatt. Sewa. Għalhekk indipendenti. Sewa. Li jara daw l-appelli tal-Planning Authority biss. U daw ikunu ġudikanti li jkunu bil-qeda li jpoġġu fuq tribunal? No. Ġifieri perit normalment ikun. Perit. U jkun hemm perit wieħed u ta' periti oħrajn. Kemm ikun kbir il-bord ta' tribunal? Normalment ikunu 3. Sewa. Ikun hemm avukat. U ġiex periti. Avukati, u periti. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Ġili bilt ma' d-deċizjoniet li jgħidu tribunal, ġifri mux għatnajt li tribunal ma jaħdimx ta' ġifiri appelli li rajtom jamlu sens ġifiri u jgħidu deċizjoniet tajbin. Pero fuq di għat ma stajt naċċetta li ħajkun tribunal taf kif li ma jgħatix iċ-ċans l-nis jesprimu ruħu. Il-tribunal xqal? Le, waqqa l-appelli li għamil naħna bil-Malti. Ġifiri ma qabilx maħna kompletament. Reba, tlifna l-appell aħna. U safrattant, waqt li jintom għaddejjin bil-proċess speċta ġudizzjarju, l-atmosfera popolari, il-gżirjani, meta tkellimhom dwarha, x'inhu jingħad? Ara, in ġenerali, ovvjament ma jaqblux magħha. Jappoġġjawni, però il-persuna jagħmel gżira u nifhem jien li jkun hemm ħbib tiegħu li ovvjament ħajabżu għalih. Sewa. Però ma kull min titkellem, ġifieri mhux gżira biss kull imkien. Jgħidu li għandek raġun. I mean, sens komun da, ġifieri l-bon sens jgħidlek li petrol station ġoġnien l-anki tifel żgħir ma jifhem li mhix posta. Mhux hekk. Ma jmorrux l-imkien dal-ġaffajt, għazviċin, naħseb wara ġo fih. Kosset il-petrol station taħdej il-bahar jista' jkun naqa problema. Fil-verità, u dak wieħed mill-argumenti li għamilt jien, dak l-issir hemmhekk kien żball. Di saret hemmhekk late 50s, tajjeb, issinti suppost bil-liġi mal-foreshore, suppost ma tagħmel xejn għandek 5 metri mill-baħar. Il-ġewwa suppost ma tagħmel xejn, let alone a petrol station. Dik hija liġi tal-pajjiż? Liġi li ġejja minn żmien ir-Romani. Ir-Romani kienu jkejlu għadik il-mewġa sa fejn tasal. Dak huwa tal-pubbliku. Ġifieri suppost il-gvern m'għandux jett jitrasferi dik l-art lil ħaddieħor. Sewa. Dik il-kwistjoni l-istess kwistjoni li kellna fuq il-foreshore ta' Manuel Island. Sewa. Tajjeb, ġifieri bil-fors titħalli aċċess għaliha. Issa kien tixtrajdi l-art. Bil-fors titħalli aċċess biex jaslu għal-foreshore. Bil-liġi, sa dik nipprovdi għal-kuntratt, però il-kuntratt ħadd ma ħares leh biex jenforza għadi. Mela, u issa wasalna li tribunal irriġetta l-appell tagħkom. L-appell tagħna. Umbagħad morna l-qorti, x'imbagħad għandek rimedju l-qorti li jkun dak finali. Tajjeb, u tlifni wkoll. Issa. Fuq l-imbażi qed titilfu ma. Fejtlu policies u dal-affarijiet u ġifieri. Issa huma qed jgħidu li fuq local plan pereżempju hemm indikat. Fuq local plan jien ma sibt imkien li jagħmlu referenza għal petrol station tittimmu fi hemmhekk, però huma qed jinterpretaw b'dal mod, ma sax nifhem kif. Apparti hekk, mbagħad skoprejna dil-biċċa xogħol tal-indipendenza tat-tribunal. U għamilna ritrattazzjoni x'tenna nafu biha qabel. Tandek l-aħħar rimedju mbagħad. Għax inti appell suppost ikun finali, res ġudikat, ma sax tappella minn appell. Però għandek liġi retrial. Jekk tinduna b'affarijiet li jkunu ġraw wara u li kikun dunajt bihom qabel. L-argumenti kienu kun differenti. Hemm sections fil-liġi apposta. Ritrattazzjoni tlifni wkoll. Però qed nfittxu ftaħna kawża oħra issa fuq administrative law. Sewa. Fimt li hija xi ħaġa tal-gvern. Issa narawx l-eżitu jkun hemmhekk. Ifhimni jiena ddikjarajt kemm il-darba li ħan nagħmel minn kollox tajjeb biex di ma ssirx. Ħadd ma jista' jiġi jgħidli rabita jgħid li isma' tortijak li saret hemmhekk għax jiena ħankun kemm jista' jkun ħankun għamilt kollox biex din nimpedija mill-issir.
Għamili pjaċir ġibli karta u bajra għax naqa tekniku għet jisir dal-podcast ħalli nħon għanodi. Mela, għax li għet jisni għet naħseb li għal-problema mill-li għet nifam xinti li il-policies għet jgħatu dejjem raġun dan il-proġett minkejja li s-sens komuni għajlek li dan il-proġett huwa bil-fors bal, inti għalfej ħatitfa petrol station fej ħajmor jelabu tfal tijak. Titfaħħa ximkien fuq il-bypass, titfaħħa ximkien il-main roads, eccetera, eccetera. Apparti jekk, jina rrit nef ta' nġib il-karozzi fuq il-front, konna nitkellmu fuq hekk qabel. Il-front għandu jkun li għattira n-nies, mux li jimbuttom n-nies, il-front għana spiċċa 4-lane main road. Taf kif, ġifiri indik rrit nevita. Kemm jista' jkun sekk titfa' petrol station hemmhekk iktar ħadd attira karozzi. Kif diġà qed jiġri. Ġifieri jiena l-argument tiegħi kien ikun jekk sar żball mill-50s law. Ma ma nagħmlux ieħor ikbar milli diġà minna. Ejja nsewwu dak l-iżball billi neħdu deċiżjoni tajba. Ma għenet ħattu naqa fuq dil-administrative, se tagħmlu administrative? Fuq administrative law, ġifiri sibna rimedju ieħor kien hemm kawża ma niftakarx l-ismijiet, però qed nimxi fuq l-istess bażi ta' din il-kawża. U naraw l-eżitu x'ħajkun. U x'inhu l-argument tagħkom f'dan il-każ? L-argument tagħna huwa fuq l-indipendenza, bażikament fuq l-indipendenza ta' dal-bord li ħadd deċiżjoni l-ewwel waħda. Sewa, alright, ġviriet għed t-kontestaw l-bord ma kienx indipendenti. Pero, hemm xi rimedju fej wieħed jgħid isma' il-policy assolutament ma tagħmilx sens. Ifhimni, hemm rimedju oħra mbagħad l-Unjoni Ewropea. Se kont ħanistenna di se jiġri, ma jekk ikun hemm bżonn, mhux se niddejja immur oltre fejn mort s'issa. Jiena ma rridix hemm, għamilta ċara ma' kulħadd li ma rridix hemm. Ifhem dak il-ġnien jien trabbejt fih, ġifieri. Kif taqbattajt, għalija nostalġija, ma rridx inkun jien li kont hemmhekk u m'għamilx dak kollu li stajt nagħmel biex din ma ssirx. Għax tkun sfreġu, ta' ġifieri ma nistax nimmaġina dil-petrol station qaset f'moħħi mhux qed nimmaġina li tkun hemmhekk. Ma nafx min jimmaġina. U l-problema li nara f'dal pajjiż taf x'inhi. L-nies unfortunately protestaw meta jkun tard. Jien għamilt petizzjoni, ġifieri għamilt petizzjoni online, kont nippretendi li n-nies jinfurjaw ruħhom. Ġifieri qassamt petizzjoni l-bibin kollha f'Taslima, il-Gżira, l-Imsejda u taġbiex li jagħmlu użu minn dil-erja. U kont nistenna li nirċievi ħafna lura, ġifieri biex nagħmilha faċli jien bagħthom lin-nisien. Bil-fatt irid nerġa' nagħmel round oħra biex żgur ħadd ma jgħid isma' naqas. Biex żgur in-nies ma jkollhom l-ebda skuża li ma tawx l-input tagħhom għax jiena ifhimni vera qiegħed f'dil-pożizzjoni ma' min nies irrid. Manuel Islander nexxieli pereżempju x'kelli l-appoġġ tan-nies, ma ngħidx jagħmilta waħdi. Ħadd gost li kien hemm min-nies, kien hemm pressure kbira minn nies kollha wkoll. Tajjeb dak is-sabiħ li tkun fil-politika li kollok in-nies warajk. Li għadni ma fimx preċiżament, speċjali l-ambigwità tal-idea li mela fassalna policy li tajt li naf f'ċirkonferenza ta' 500 metru. Ma jistax ikun inqas bej pompa oħra, ma jistax ikun inqas minn 5 metru distanza. Skun hemm distanza ta' inqas minn distanza 500 metru. Imma peress li l-application intefat qabel, issa ħaniksru policy f'kuntest fej diġà nafu li l-pjanar f'dan il-pajjiż mhux qed isir sew u diġà qed nillapazzaw. Ma nafx għalfej m'għandniex spex ta' din id-disciplina li ngħidu isma' ħu paċenzja men għax il-pajjiż the common good jagħmel bis-sens li inti din il-petrol station tagħmel band oħra. Ma nafx għalfejn ma nirrevalwawx speċ tal-istanzi stana la darba il-kol ftemna li l-policy ħat inbidel. Jiena naħsebha bħalek, u ġifieri jiena nemmen anzi saru ħafna żbalji f'dal pajjiż u qed imbagħtu l-konsegwenzi tagħhom illum. Għaliex illum ma nix nirrealizzaw li żbalji ħanamlu llum ħajbatuhom dak kollha li ħejġu warajna. Naħseb illum sirna ħafna iktar konxi fejn jidħol ambjent, fejn tidħol kwalità tal-arja. Forsi 50 sena ilu ma kinux jagħtu każ dal-affarijiet, il-karozzi kienu minimi. Kien hemm petrol station ma forsi jmorru 20 karozza kuljum jieħdu l-petrol, illum għandek eluf.
Mhux hekk. Jieħdu l-petrol dik tal-gżira waħda waħda li tintuża l-ħin kollu fuq il-frant kulħadd ġej hemmhekk. Ġifieri ejja nibdew għalmenu millum nieħdu deċiżjonijiet tajbin li għadha beda jgħidulna proset ħadd deċiżjoni tajba hemmhekk. Jiena għalhekk qiegħed hemmhekk, ġifieri kull kwistjoni li kelli ġġieliet issa offendewni għajruni. Ma l-kuxjenza tiegħi jridu dejjem nadejfa li għandi niġġieled. Sa niġġieled. Meta tajt offendewk għajruk, minn fej issib dit tip ta' stmerrija pubblika? Tkun pubblika jew tkun privata bla biex? No, privata ma tantx qatt ma rċevejt, pubblika dik kienet. Taħabba tat-torri. Sewa. Meta kont attakkajtlu, għax min mhux lilu, il-garbage room li rrid jagħmel kelli raġun fl-aħħar mill-aħħar ma kellux għalfejn. Għallim torri qed ngħidu. L-unika waqt li hemm s'issa gżira. Torri tal-gżira, ovvjament. Sewwa, x'inhi l-istorja hemmhekk? Is-Seamless qed jaħdmu lid-dar. Daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħami hija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qrabu ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibagħtu man Seamless. Da kien fil-fatt ir-rapportawa ġiex gazzetti anki Love Malta u Malta Today. Da kien ktibt kumment jinħabba l-garbage room, eccetera. U wieħed milli kienet joħseb il-bini hemmhekk, wieħed mill-owners terġa', kiteb akronim. U jindom tinħares lehda l-akronim. Ma stajx nifhem x'inhu. U tinħarsu leh anki l-avukat tal-x'inhi di. Kitibha hu ġifieri. Kitibha fej? Ġo Facebook bħala kumment. U sib fil-għodun u rajtu ċardaqs il-kristall da, ġifieri kien klim ħażin, ġifieri bommi, eccetera, eccetera. U ġempilt l-avukat t-taf xi tfisser dik u rajti għatli kif indunajt. U spiċċa fuq il-gazzetti ġifieri, mhux affarijiet li tagħmel, jiena rrid għalhekk xi kultant nara d-disciplina f'dal pajjiż u r-rispett. Isu spiċċa, xi pretendu minni li qiegħed hemmhekk jien noqgħod u ma nindirizzhomx dal-affarijiet. Jekk jiena xi ħaġa ma toġobniex jiena dil-garbage room kienet ġol open space li minħabba dak l-open space ħadak l-għoli kollu. Mela, nispjegalkom di u għandi xi ħaġa oħra. Mela, meta inti tapplika biex tagħmel high rise. Sewa. Tajjeb, hemm il-floor to area ratio, xi tfisser? Jiġifieri inti tista' tuża l-erja kollha li għandek u titla' pereżempju 6-7 solari. Jon kella tirtira l-ġewwa u dak li tlift mad-dawra tieħdu fuq. Dik l-idea. Biex inti tħalli open space. Issa, x'għamel da? Ħalla l-open space u mbagħad applika biex jagħmel sanctioning ta' garbage room ġodi l-open space. L-iktar li ħassejt, mhux għax ħadak l-ispazju, imma dawk in-nies ta' mad-dawra faċċata, għamlu l-isbaħ 3 snin daw jihbilaw l-exhaust tajjeb, biss għamlu 6 xhur pompi għaddejn kollu daw biex jibatlu dal-ilma li beda jitlalu minn isfel. Hemmhekk kien wiet, ġifieri qabel ma nbena kien wiet. U hemm xeba ilma minn taħt. Allura da meta ħaffer beda jitlalu l-ilma. Swimming pool. Ibattal u jerġa' jintela. Ġifieri dam sejjer hekk u mbagħad jippompja minn jaf kemm. Storb jużi tal-pompi. Għaddejjin ħin kollu daw ġifieri lejlu nar. Kemm damu? Damu mill-qas 6 xhur. Musta dam li bdejt jiena, il-permess kien ħadu qabel ma bdejt. 6 xhur sħaħ sejrin hekk. Mbagħad ħadd titfallu garbage room quddiem il-bieb. Ma tinti għandek 21 solar għoli. 4 solari taħt l-art ma sibx fejn tagħmel għall-garbage room. U għalhekk mort nattakka di kellu jnaħħiha ta' fil-verità. Eventwalment naħħiha, kellu jnaħħiha, u żgur, għax meta mort il-planning qed ġifieri. Mela tajnih dak li kollu biex iħalli l-open space, u mbagħad l-open space ħajjkoll minnu tlu forget, tutlu mhux ħanaċċetta di. U ġifieri waqqafha ma dik il-ħaq ta' qabel. Ma ħareġ il-permess, ma appellajx permess dik il-ħaq ta' qabel. Jisek l-affarijiet li qed tgħid, jisek sewwa tu li inti kważi trid jekk mhux perit xi ħadd li jifhem tal-inqas kif tintuża s-software tal-PA. Il-kbar nagħti kasom kollha. Tajjeb. Ma huwa dak xogħolok fil-verità? Mhux xogħol, imma let's say di ma miltix. Nis jgħidu mbagħad. Mdaħħal magħhom. Allura jiena fejjitlu dal-proġetti l-kbar. Namel minn kollox biex ma jaħarbilix. Hija preokkupazzjoni tiegħek di li n-nies jgħidu isma' da xi ħaġa dan x'tara. Għax il-Maltin imbagħad jinqalgħu biex jagħmlu hekk. Dak il-fletten fuq dak naħseb tiegħu.
Allura jien qed nagħti dak il-messaġġ li isma' jien hemmhekk qiegħed. U ġieli jiġu nies tgħidu li fuq dik. U niċċekkjalhom jiġifieri dak il-ħin. Tajjeb, fuq di tat-torri, dak kienet l-ewwel esperjenza tiegħi. Niftakar malli tħalt kien ċempi li dal-istess wieħed li offendi għal isma' li għandi problema, tlu x'ġara. Da qabel jew għari offendik. Qabel, li ħafna qabel, da kienet da ħofra. Ma toffendini kien lest. Mhux ikun ma kienx jagħmlu. Għalli għandna problema, għalli waqfuni mill-inkompli. Tlu waqfuk mill-inkompli. U da saddat fis-sajf nemus. Il-ma qiegħed daqs il-ċismu l-erja kollha. In-nies iċemplu li tal-Marshall Court għara s-seta ma nistax noqogħdu b'dan nemus bitwieq magħluqin fis-sajf. Xwieħed blajti. Tipprova tittakil għad il-biċċa xogħol. U niftakar ċempilt tas-sanità, qedlu diġini l-idea li waqqaftu da. Għalli ma għat jitfa l-ilma l-bahar, għax dam għamlu l-pompi tafaxħum f'tax-xita u għat imur il-bahar kollu. Emmek ġiqsu l-lagun, il-bahar, għax dar-ramel li beda jitla minn taħt kollu beda jitfaw il-bahar da. Niftakar. U l-da tas-sanità għatlu għajna raġunaw. Għatlu tini xaħġu ħra jista' jagħmel da. Għatlu x'jagħmel iġib Bowser, jemli sakemm jemla l-Bowser jerġa' jintela da, ġifieri jista' jdum 3000 sena għaddej għax fejju ħajibqa'. X'soluzzjoni sibtu? Li jkompli, ma m'hemmx soluzzjoni oħra. Għandu ma s-sarna rajtuħ qabel, u ma s-serti kompli, ma s-sarx noqdu b'dak il-namus kollu, għetlu xħan għamlu. U meċċor ringrazzjani, xil-verita, għajmin ma fiex forza, ġifir ma kienx hemm tri oħra. U dak kien inkonvenjent, enormi għannis. U kif ġew, umbat applika għal-5 l-oħra, għal-5 solari l-oħra. Ovvijament, l-ħat rabbejda xie esperienza, kont naf. Pero ħafna fajt ma konċ nafhom laqqas. Per eżempju, il-planning gain. Meta jkun hemm proġett kbir, tajjeb, peress li joħloq inconvenient kbir, sirt naf wara, titħallas il-planning gain. U mort il-planning authority f'dal-bord il-kbir li semmejt l-ewwel. Meta jkun żvilupp kbir. Żvilupp kbir ikun hemm planning gain. Ikun hemm il-bord il-kbir, ikun hemm ħafna rappreżentant minn tal-PN, rappreżentant minn tal-Labour Party biex niftehmu, ikun hemm daw li jivvotaw kollha. Kunux minn għalija xi 11. U għajr il-partiti, dal-bordijiet vera interessanti palma t-duna. Għajr il-partiti, minn iktar ikun il-rappresentat dal-bordijiet? Bad ikunu appuntati. Ma nafx kif. Bad ikun hemm rappresentant, per eżempju, tal-NGOs, wieħed minn tal-era, ikun hemm. L-era hija awtorità. Awtorità però għandha vot. Apparti mill-PA. Apparti mill-PA. Qabel kienu flimkien MEPA. Saġid PA u era. Tajjeb li għal-environmental part tal-planning. Sewa. U da mort hemmhekk qedlu nixtieq nsaqsi xi ħaġa fuq dal-planning gain. Qedlu x'inhu eżatt? U spjegaw li insomma li huwa l-inconvenient tan-nies. Qedlu inconvenient tan-nies allura 36,000 torri ta' 21 solar. Qedlu kurzit qedlu kif tikkalkulaw għadi. Għajmi minn fejn ġib ta' 36,000. Għalli €4.66 per square meter. Qedlu x'inhu? Qedlu mela imġiena nintomaw jew. U kien hemm Ryan Kallus dejja, l-MP. Għalli għal-maws inti tlu ma ġejċaw jimx u taħares lek, għajmiru tinkun nafhom dal-affarijiet. U kollu baqqa s-summati, ba' speċi xħan għamlu. Għatli mux ħan aċċetta 36,000 torri da' z-dinja. Tlu €4.66, ġvin t-tajdli. Limit 2008. Sallu, dir-rata ma nbidliċ. Bil-forza, 466 ġivir ġiġ li rimaltejn, ġivir minn €1. Law, għatmat misset. Tlu da, tlu bil-miljoni tibija u mut ġiħalla. U ġiħdi għadċem, għalli għam titnamlu għatlu mux kemm irritien. Tlu nħol u rata, panni saċina dik li rrit rata. Mux il-dan uħodlu tantum bat l-oħrajn jamlu li jridu. U dir-rata ġiet 25 per square meter, ġida ġiet 5 darbi, iktar minn 5 darbiet. Fuq il-pajjiż kollu, ġifir ma kien hemm kawżi li bdew jiklejmjaw. U kien minħabba tiegħi dak il-punt. Żgur. U kemm damet biex marret minn 466? Dak il-ħin, deċidejna dak il-ħin. Dak il-ħin id-deċidejturat. Ejva, ma di policy ġifieri. Kienet preċedent, għax il-bord jista' ma konx nafa jien. Sewwa. Kien hemm kawżi fejn jikklejmjaw li kienet eċċessiva, naħseb mhux ir-rataġġ li eċċessiva, ta' qabel kienet excessively low, mhux excessively high. Mhux hekk. U baqgħet hekk, ġifieri kull proġett kbir li jsir Malta li jħallas il-planning gain hija bir-rata ġdida minħabba li mbuttajta jien.
Ġifida l-Konsilli kollha ta' Malta ħajgawdu minn din ir-rata ġdida. Kull applikazzjoni. Unżammet di. Unżammet. Daw 36, ma baqgħux 36,000 iżomma mbagħad saru. Ma tinsiex. Kważi 200,000 daw qed ngħidu mbagħad jiġu. Però dak kien laki għax il-biċċa tisfel baqgħet bir-rata tal-antika, dak kien diġà ħallasu. Sewa. Allura, id-differenza ħarġet fuq il-5 l-extra. L-extra. Sewa, din iċ-ċifra, insomma, jiexini, il-planning gain. Il-flus fej morru? Imorru ġo font il-Planning Authority, u bat il-Kunsill japplika biex jagħmel proġett u juża minnu. Sewa. U minħabba li per eżempju, ovvjament il-Gżirjan l-iktar li ġarbu żvilupp naħseb Malta, jekk mhux l-aktar. Aħna u Taslima naħseb. Intom u Taslima, forsi San Ġiljan. San Ġiljan, ekku. Iktar inħoss li intom meta nsuq minn hemmhekk, inħoss li iktar, ma nafx, inħoss aneddotali, ma qatt ma kwantifikajt, inħoss li l-iżvilupp hemmhekk sar brata iktar. Li għandna iktar il-Gżira però proġetti żgħar. Ġu dak waqqad-dar tal-flettijiet. Townhouses li jisiru U dak ma tagħmilx ħafna flus minnhom li tagħmel minn proġetti kbar. Mhux Qed tifhem ġifieri lokandi taf kif? Allura issa għandna Manuel Island ovvjament. Le, il-mistoqsija hija u għal Manuel Island ħanaslu żgur alla ġifieri. Il-mistoqsija hija ma intom bħala kunsill li qed iġarbu iktar żvilupp minn kunsilli oħrajn ikolkom iktar jett. Ikon iktar flus, ovvjament. Ikolkom iktar flus, ġifiri tkun hemm qasma b'dan il-punt. Xi punt minnhom tellat l-ekronim, mhux se ngħidu eżatt fisser imma hija sabitu x'kien li huwa U. Tista' kemm tgħiddan hekk bil-Malti jew bl-Ingliż? L-ewwel biċċa bl-Ingliż u biċċa bil-Malti. Inti fimta wkoll tajta Jan dan hippies. Il-Malta Today. UFPOS. UF piece of something. You piece of shit. FDILO. All right, feliċi l-raġel, simpatku laqħuli. Mela, qabel ma morru għal-ġrajt oħrajn, interessani kol l-era. Fil-kwestjoni tal-pompa, per eżempju, l-era. Xinu il- Peress li kien fil-bord iż-żgħir l-era, għax inti ma tiffigurax. Li ma nifhimx laqqas. Għax jiena l-era antija anki pereżempju oħra. Il-vot fil-bord, jiena bniedem li nħobb ngħid dak li nħoss. Vot fil-bord. Is-sindku li huwa rappreżentant tal-poplu kollu ta' dik il-lokalità. Vot minn 11. Tal-era pereżempju vot minn 11 ukoll. I mean l-era t-environmental għandhom ukollhom iktar. Wait. Bħal mandu jkun aħna, ġifieri jekk jiena għall-argument. Il-Gżirjani ma jridux dal-proġett kollha. X'se għandi jiena wieħed meħdax biex inżommu. All right, nista' nitkellem u ġieli ġraw ġifieri. U tista' tagħmel lobbying u tista' tinfluwenza tipperswadi. Però fl-aħħar mill-aħħar vot wieħed għandek. Vot wieħed għandek. Ma ovvjament il-vot tiegħek jinfluwenzhom daqsxejn l-oħrajn għax forsi mhux is-sindki kollha, ma jien meta mmur nitkellem nistudja l-affari sew, nitkellem sew, ġifieri ma tantx ikunu jistgħu imorru kontra l-kelma tiegħi, però mhux dejjem jirnexxielek. Mhux hekk. U daw il-boards fejn jkollok vot wieħed qed nitħattu fuq daw il-boards li inti qed issejħlhom il-bordijiet il-kbar. Il-kbir. Min iktar ikollu vot fuq dak mela kemm ikun hemm nies fuq dak il-bord? Minnek mista jisbaħ 11. 11 jew 12. U inti wieħed ma 11, ġifieri inti għandek as 10% tal-vot. Il-bqija tal-voti għand min ikunu. Għandek wieħed tal-era, Għandek wieħed tal-era. Wieħed tal-NGOs. Għandek wieħed li ieħor jirrappreżenta l-università jidirli. Mbagħad l-oħrajn appuntati. Ġifieri għandek tal-heritage. Wieħed tal-heritage. Mela għandek il-kunsill. Il-kunsill, għandek ġiex rappreżentanti mill-partiti. Ma l-maġġoranza tagħhom appuntati mill-gvern. U dawk iż-żewġ partiti għan irrappreżentati huma iż-żewġ partiti li qegħdin fil-Parlament. Għadha petada jkun hemm alternattiva. Post ikun hemm ieħor. Ikun hemm xi ħadd ieħor li jirrappreżentu. U wieħed kull wieħed minkejja li l-PL qiegħed f'maġġoranza wieħed kull wieħed. U mbagħad għandek wieħed tal-era. Tal-era. Sewwa. Għandek tal-NGOs. Tirrappreżenta l-NGOs. Dak min jażel lil min ħajbatu l-NGOs għax l-NGOs daqskemm huma varjati. Lecturer minni. Mara tajba ħafna jmin dejjem tagħmel argumenti bħal nies. U dejjem l-istess persuna jibgħatu ġifieri.
Ma tafx, insomma, l-NGOs mux l-area of expertise tijak, so. Forsi, jek forsi. expertise, ma naf, Ma nafu. Ma niftakarx jisema, pero din sejt. Mux Mary Grace, Le. Mary Grace. Le, Mary Grace ma dik inħatret naħseb xi kummissarju tal-NGOs inti qed tajtu. Xi president jew xi ħaġa. Dik li kienet mal-graffiti, s-samra li hija soċjologa dik bħalma. S-sejba, jek fitxu jisibu. Fitxu waħda. Umbat mela għandek il-Kunsill il-PNLPL l-era l-NGOs li hum 1, 2, 3, 4, 5, umbat il-bqija kunu. Safajna fin appuntat il-gvern l-oħrajn. Sewa. Alright. Alright. U fuq l-NGOs li tinsaqsik. Tagħmel koalizzjonijiet ma' NGOs fis-sens ta' naf li fil-każ ta' Manuel Island, saret koalizzjoni bejn il-Gżirjani kienet ċaġa ngħidilkom l-istorja tajba qiegħda. Sabiħa. Imma meta nitlu pereżempju għal pompa tal-petrol, perswas li nies bħal graffiti huma urtati bdel idea perswas li nies bħal jinnaf. Irridna nagħmlu protesta, to be honest, imma mbagħad inqalet il-COVID u mhux COVID u isna bżajna nġibu n-nies f'daqq hemmhekk. Għax dak kien l-iskop, kellimtom tal-graffiti u rridu jappoġġjawni fiha wkoll, ġifieri. Ma nistax għadni mibluħ kif l-era miex involuta f'applikazzjoni li għandha x'taqsam ma' l-ambjent. Dik li ma fimx. Li ma fimx. Appuntu, ġifieri. Sa minn meta li EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jiffrankawlek sal-1,200 euro fis-sena. EMS, Energy from out of this world. Jekk l-era tidħol fuq it-torri għall-argument, l-impatt li għamel it-torri fuq il-gżir għamel, però mhux daqs kemm ħadd tagħmel il-pompa fuq il-ġnien li huwa xi ħaġa ambjentali. U l-unika wieħed. Tinsix, ġifiri fl-erja tal-imsejda. Taslima m'hemmx ġinin wieħed. U l-gżira. Għandna Independence Garden. Li ma wieħed l-Independence Garden. Tal-qattus ngħidlu jien. Dak mhux garden. Parti prominent. All right, ħanti. Demokratu ġobli. Xtaqt insaqsi fuq di l-apatija. Għaxe ippuntajt li l-fat li inti bat il-petitions kolla, da l-petitions kolla, ġodda l-djar kolla. Jien ma naħsibx li ċefejt, jien għal tasli ma naħsibx li ċefejta. Ma ċefejt? Ma naħsibx li ċefejta. Għannerġana mer round diħor un konċert li ċefja kullħad darba. X'taħseb li għalfej taħseb li nisu ma daqsek kapatetiċi? Jew taħseb hemm element ta' biżan it-tfajs fuq għandna din il- Nifimni. Fuq din il-petizzjoni, bat ikunu jafu li jena speċa minn nafsu. Kienem lajja li jisiru jafu minn ħati għizgul mux jisiru jafu. Ġivina għedin il-petitions u ħat ma jmissu. Il-petitions huma imħarsa bil-GDPR? Mażgu. Ok. U ma jiffirmaw li nista' nsamma mux ħanat informazzjoni li xħat jħor minn firma. Sewa, ftemna. Ma jizgur mux ħanamela jiena. U min jizgura, mela, u dik il-petizzjoni, fejt mur mbagħad? Tiġi għanna. Għandek, u inti biex inti mbagħad tisħaq isma' jien għandi l-ammont ta' firem. Eżatti, li ma jridux. Li ma jridux. Sewa. Jien. Ħafna nis ġenwin ġew bija ġifieri nis ma nafhomx. Min għallu li aħna nappoġġjaw, nafu li għandek raġun, nafla ġenna ta' kbira u l-familja tiegħi kollha. Jġibuhom li baħin per kont nippretendi ħafna iktar, to be honest. X'taħseb li għandek bżonn iktar fil-din l-istrateġija biex timmotiva iktar nies jikkooperaw? Jien naħseb li l-messaġġ ma wasalx sew. Fimt? Hekk naħseb jien. Li n-nies għadhom mhux qed jiddeċifraw. Għax imbagħad jiġri. Let's say aħna ntilfu kollox u da jibda jagħmilha. Hemmhekk kulħadd imbagħad. Dejjem hekk jiġri. Ma mbagħad troppo tardi. Fimt? Bħal ta' Manuel Island pereżempju. Meta nħareġ il-permess fit-2000, jiena kelli 19-20, ma niftakarx. Storbju. Ma jmin insomma n-nies aċċettawha lesta saret. Fimt? Ħara mbagħad meta ħajibdew il-proġett, hemmhekk kulħadd hemmhekk troppo tardi. Ġifieri aħna rridu nidraw li nieħdu d-deċiżjoni tagħna jekk aħniex favur jew kontra fi żmien f'waqtu. Mux wara li ma tista' tagħmel xejn. U issa ċans nistgħu nagħmlu tal-petrol station. Fimt? Ovvjament hemm l-element ovvju li wieħed speċa petizzjoni mhux l-applikazzjoni hija pjuttost oġġett astratt, inti
Timmaġinaħ f'moħħok fil-waqt li jekk tkun għaddej minn hemmhekk f'daqqa tara bulldozer, daqqa tara jackhammer, tara torhom deħlin tajt x'inhu ġej. Biex ta' iktar ta' allarmanti meta tara. Imma mbagħad troppo tardi. Imma mbagħad tard twist. Le mhux hekk, wieħed irid jifhem kif sej żgura li dawn l-affarijiet jiġu miġġielda qabel. Għalhekk l-impact assessment qed nagħmelhom, I mean jiena rrid li once li ħanamlu jafu bil-ħsara li ħassir. Għax dal-impact assessment qassar, issa ma stajtx nifhem jien meta ġibtu mill-website tal-planning l-impact assessment li sar. Ġiex pages x'intajtu l-inġinier għalli dan l-impact assessment qed dak hemm, jekk żar ieħor ma nafx bih. U l-impact assessment minn kien għamlu? Ippreżentaw u għabbar xi ħadd indipendenti suppost. Min qed imexxi l-applikazzjoni. L-applikazzjoni. Sewa. U x'qal l-impact assessment? Xejta barra minna għajmin li mux ħatamel impatt. Ġiex pages bla sens bil-Malti, għax dan pat ħatamel żgur. Anki jekk tajda xaħat li ma jifhemx qas jaf x'inhi petrol station ukoll jgħidlek li ħatamel impatt, let alone xaħat li suppost jifhem. U l-aħħar darba. Aħna nagħmlu testijiet pereżempju, testijiet mal-petrol station attwali biex inkunu nafu x'joħroġ minna. Issa tgħidli il-pompi ħamilhom ġodda, ġifieri forsi inti meta titfa' l-petrol. Dak il-film impossibbli talaqhom. Jridu jkunu kollha tal-Formula 1 il-karozzi, fimt? Ġifieri bħalissa tagħmlu sħarriġ fuq l-impatt ta' fuq l-arja, fuq it-tniġġis tal-arja. Dak prinċipali, eżatt. L-għarra ma nsejt ma minn kont qed nitkellem mhux ħadd qal li hawn Malta kienet vera sorpriża lija hawn board tal-estetika. Kont tafu? Le. Kien hemm, fl-antik kien hemm. L-Aesthetics Board kien jgħidulu. Kien parti mill-Planning Authority dak iż-żmien. Sewwa, sar minnu dal-Aesthetics Board. Min jaf. Waqgħu ħamlu blokka. Kien għalhekk id-djar, pereżempju l-Gżira, kont nitkellem l-ewwel. Il-Gżira hija l-ewwel lokalità f'Malta li kienet pjanata. F'liema sens. Il-toro, il-wisa ta' toro, l-oli tal-bini, kollox ippjanat. Fil-fat, Mill-li epoka qed ngħidu għaw. Fit-30s, mill-Ingliżi. It was planned. Ġifi anki t-toro kif huma grid, m'għandniex tidwir, aħna kollox toro kollha dritti, bħal belt biex niftehmu. Ġifi pjanata kompletament. Ma llum, jekk triq kienet għal żewġ solari oli u qed tagħmel 7, dak il-proporzjon. Tliftu. Tinħassu naqgħu prement il-Gżira f'ċertu postijiet. Tinħass, anke ta' Sliema. Anke ta' Sliema. Jien naħseb li bħala oli eżaġerajna wisu. Dak nemmen għalmenu, x'inti l-Aesthetics Board kellu weight b'saħħitha fl-antik, u jekk tinnota, ara l-binijiet l-antiki kienu jkunu kollha mirror image. Il-mikrofon lejk tista' tagħmlu kemm tit. Ġifieri inti għandek dejjem mirror image dar ħdej oħra ta' Sliema kollek. U anki postijiet oħra, ġifieri imma taslim għal-Gżira x'naf eżatt x'kien hemm. Kollha jkunu mirror image id-djar. Fimti kollok ġiġbi biħdej xulxin, tiqgħu tiegħa u jkun l-istess arkitettura. Fimti ġidik kienet waħda naħseb kienet mir-rekwiżiti dak iż-żmien biex jinbnew daw il-postijiet u naħseb huwa kien wirt kbir. U issa ġifieri assolutament m'għandniex board tal-estetika. Saħħajna fiena m'hemmx. Għadil, l-ewwel irtajt li ġaġa u interrompejtek, skużani. Rejt. Inti kont ħloqt xi domain biex isibu dil-petition u xek. Ara, biex nagħmilha faċli lin-nies, kont tagħmel domain Gżira Gardens .com biex jitlu fih u tiddireġihom għal-petition, għax il-petition tal-gvern kienet link twil. Allura kont tagħmel redirection biex imorru fih. Għax il-petition tal-gvern imlewa ħafna, però mhux ħafna kemm pretendejt jiena minna li hemm xi 3000 fiha. Il-petition tal-gvern. Numerużi, 3000 Ma mhux ħafna. Ma jmejni kont nippretendi ħafna iżjed. Però kienet daqsxejn komplikata tal-gvern. Għax tirċivi email, pereżempju jiena biex ħloqta il-petition, domt ġurnata nilab. Għax il-manxej għandek l-aċċent u provajthom kollha l-apostrofis li jeżistu u ma rridx taħdem di. Dak kien hemm xi apostrofi għax imbagħad ċempilt il-Parlament tagħhom isma' nipprova nagħmel di għaliex mhux taħdem. U għalli prova di. Provajta u ħadmet. U da biex tagħmel l-petition? Di tal-petrol station. Xkont għamilt waħda l-Parlament. Petrol station, biex tagħmel ora. Biex noħloqha, biex nħloq il-petition. Biex loq petition imma biex tressaq għall-Parlament li hija differenti għall-petition tal-PA. Eżatt.
Le, inti l-petition ma tagħmilix għal-PA tal-Parlament kienet apposta tal-Parlament. Ma l-oħra petition għalina biex niftehmu biex naraw xem kontri għadi. Sewa. Mela, Planning Authority considering reintroduction of Aesthetics Board hija fit-2014 għadu għet jikonsidra jekk rajt sew l-istampa kienet ta' Johan Buttigieg li sejet holiday ma ta' turizmu. Mela, tlaqna ftit fuq Manuel Island. Manuel Island kienet speċa l-ewwel darba naħseb il-pajjiż ma bik. Ekku. Kien moment fej kienet naqra stramba għalija li nisma' ngħid speċa nara għadejn minn tlaqwa żmien u għandna dan il-konsillier laburist li minkejja li appartjeni għal dal-partit qiegħed jopponi żvilupp sanzjonat mill-istess speċa gvern, mhux speċa. Fil-verità, l-ixju ma bdiex fuq l-iżvilupp. Jiena meta tlajt qed hemmhekk irrid in-nies jitlu jom penġejta f'moħħi li rrid in-nies jom aħna tinsiex aħna Gżirjani. Dejjem hemm. Ġifieri niftakarni tifel ommi għal-affrila toħodna hemmhekk dejjem Manuel Island. I mean, hemm xatt hemmhekk xtajta vera sbieħ li jagħtu speċjalment dawk li jagħtu n-naħa tal-belt. Ġifieri ma kun tifel, hemmhekk kien ikun invażat bin-nies, taf kif kienet il-post li jżomm il-Gżirjani, taf xirrit ngħid m'għandna xejn iktar minn Manuel Island aħna, I mean bini, storbju u karozzi. Allura daħħalta f'moħħi li rrid in-nies jom. U niftakar wieħed mill-impjegati tiegħi kien ilu l-Kunsill xi 20 sena. Għedlu kif ħanamlu biex nagħmlu meeting magħhom qedlu ħanaraw kif ħansolvu għadi. Għallit long shot għedlu I mean xejn ma ħajżomna, I mean għana naraw x'jista' jsir. Niftakar għamilt meeting ma' da CEO u għatlut li nkun ma nixtieq li n-nies jitlu jgħumu fis-sajf u nużaw il-fortizza darba fis-sena. Tlu pjazza m'għandniex aħna nixtieq il-fortizza, I mean nutilizza darba fis-sena. Għalli mhux ħatkun problema, għalli nkellimhom, għalli nkellmek. Ma tkunx qed titlob ħafna. Li kieku tajhom li, probabbli qas kont naqla ġej. Nisma' dawk tlabtu u tajhomna. Xi xarej wara, mbagħad li email da għall-isma' għalli tkellimt mal-bord u l-bord iddeċida li ma jtiex outsiders. Outsiders. U kif rajt idda bis-serjetà jew. Mut ma naħdem plan B. U bdejt infittex kull ma nsib imbagħad. Ġifieri il-kuntratt kull ma jeżisti fuq Manuel Island, ġifieri stqarrijiet tal-Ministru. Kollox, debates fil-Parlament, rajt kollox. Qed nagħmel tlisbaħ 3 xhur kull jum naqra u nfittex. Għax hemmhekk b'ċens u qiegħed għandhom. Hemmhekk b'ċens. Partikolari, spjegana għax anka kif saru negozjati titambigwi l-affarijiet. Għand il-manux ta' Paċvil immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfgħu f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-manux nirrakkomandah lil kulħadd. Hemmhekk Manuel Island ilhom jiddiskutu x'jagħmlu biha, ġifieri naħseb ilhom 70 sena. Fil-fatt sibt ta' Borċ Olivier kienet li kien cabinet memo li rridu jibnuha jagħmlu 7 solari fiha di. Kont ippubblikajta fil-fatt, kont qed nagħmel riċerka. Borċ Olivier. Fi żmien Borċ Olivier, ġifieri qed nitkellmu fis-60s. X'rid jagħmel? Rrid għal xi ħadd biex jiżviluppa. 7 solari, x'nafien. Intraprenditur privat. Sewwa. Ġuda minn dak iż-żmien ejla dejjem ħanaraw se nagħmlu, eċetera. Issa, fis-sena 2000 kien ħareġ tender, jidher li kien applikaw il-midi u għaġlu xwiered u rebħu għal-midi. Issa, il-concession kienet bil-permess b'kollox, ġifida kellhom permess tan-1999, tajjeb mill-mepa dak iż-żmien, x'ħajsiru ma jsirx fiha. Issa, taċ-ċens hija ċens għal 99 sena, però għax inti mhux ħadd tixtri appartament la jinbnew. Jgħaddu 99 sena ottihom lura. Sewwa. Allura hemm klawżola fil-kuntratt stess li inti nalija sa 3 postijiet tista' tifdih iċ-ċens. Ġifieri ma nistax immur jien nixtri 20 għall-argument.
biex ma jkunx hemm spekulazzjoni. Sewa. Tifdih, ġifieri jiġi freehold u jiġi tiegħek. Mela Ġifieri ta' ċens. Mhux ċens vera. Ta' ċens. Fimt? Issa, in 99 years japplikaw għal bin istoriku. Il-bin istoriku l-fortizza, per eżempju, wara 99 years iti għallura l-gvern. Sa fuq l-fortizza għamilt premura jien li tkun pubblika xorta, ġifieri xi ħaġa li ċedew daw. Sewa. Mela, nitlu fija aktar. Le, ħanitlu fija. Ħanitlu fija issa. Mela, kemm nagħmel id-distinzjoni għax li ta' ċens forsi hi naqra teknika għal min qed isegwi li forsi jien kont fil-proprjetà u darba wkoll provajt nixtri darb ċens allura speċjal forsi aktar orjentat fid-diskursata bażament. ċens huwa li inti ċens ta' 99 sena huwa bażikament li wara 99 sena inti l-proprjetà tingħata lura lill-proprjetarju. Hemm żewġ tipi ta' ċens almenu li naf bihom jien li huwa ċens temporanju, ċens perpetu. Issa li qed jingħatu huwa farsa. Mela, bażikament il-gvern għal isma' aħna dil-art intuwilkom għal 99 sena, ċens temporanju wara 99 sena tuwilna lura, suppost. Imma klawżola fil-kontratt tajt li jekk inti mbagħad once li dil-art sviluppajta, sewwa, u jien iddeċidejt nixtri appartament li inti żviluppajt, dak l-appartament minn ċens temporanju jinqaleb għal ċens perpetu, il-gvern ma ħewa xej lura, u la darba jinfeda mal-gvern. Eżatt, jinfeda mal-gvern, ġifieri tħallas redemption li ma tkunx xi hemm l-ammonti, hemm l-ammonti, mhux affarijiet kbar, però qed ngħidu xi 30,000 fl-appartament forsi hemm. Inti dawk ikunu xtrawh mingħand l-owner. Eżatt. Ġifieri il-gvern jieħu dak jieħu kat tiegħu bażikament. Jiġifieri il-fat li oriġinarjament qed ngħidu meta nbijat lil pubbliku fl-2000 nbijat il-pubbliku speċa, il-pubbliku bijaw ilu li dan se jkun ċens temporanju, li dan huwa arranġament temporanju, jew il-pubbliku qas biss interessaħ, ma kellhomx għalfejn jagħmlu di xorta ta' pubbliċità. Kif kienet ir-rispons? In-nies ma naħsibx li kienu jafu, I mean integrities tal-kontratt. Nis jedu for granted li 99 years u ma 99 years u ma tittiħoda l-ura. Ma jitħad fil-kontrat biex nipprova nifhem. Taf kif? So, mela. U għat li però il-partijiet storiċi dawk ukunu verament wara dawk temporani. Eżatt. So, però daw dal-għodu semmejt li fil-pjazza kien hemm xi pjan li ħajsir xi butik hotel. Mela, niftakar meta ppreżentawna l-ewwel master plan. Bidi jispjega dal-perit, kien perit ta' Foster & Partners, bil-laser u ma kan għamlu hekk. Kif ġie għall-fortizza, and this we're gonna convert it to a boutique hotel. What? Everyone is crazy here. Kien hemm Claire Bonello miegħi l-avukat, tila u mmorru we're wasting time here. U qom tħanitlaq ġifieri. No, għalli, we'll talk about it. U għaddej bl-affarijiet l-oħra insomma. U wara l-spiċċat il-laqa, ġi kellimni da. U kien hemm il-modell ta' Manuel Island u bil-stampa tal-gżira. Il-gżira kienet ċatta biex niftehmu l-oħra 3D. Għatlu, let me tell you why I spoke to you like that before. Għatlu, find for me, in-gżira an open space. Għalli, there isn't any. That's why, for me, this is important. Għatlu, if we lose this, I might as well pack up my things and leave. Għatlu, ma jibqanna, I mean, we have nothing left. Għalli, you're right. U dik ċedew mbagħad, u fil-guardianship agreement, anke l-użu tal-fortizza minna li ħatibqa' pubblika, u l-użu ta' ġofija, l-użu tagħha ġifieri, hija determinata anke fil-guardianship agreement. Ġifieri jkun ċentru ta' mużika per eżempju, ħalli l-artisti kollhom fej jużaw, ġifieri dak kull iskop hemmhekk. Id-daqs ta' Manuel Island kemm hu? Kollu. Id-daqs ta' Manuel Island jidhirli kważi 300,000 square meters. 300 tomna. Pressa poco xi 260 xi ħaġa. Bej eżatt. Sewa, issa, oriġinarment, meta beda il-pjan, meta inti kull ma xtaqtu għal il-nies imur jieħdu għawma, il-pjan x'kien għal Manuel Island? Il-pjan kien, to be honest, laqas fimtu il-pjan tirajtom, ma għeġwiġija sħiħa kien hemm, u fil-fatt,
wara l-inqala il-protesti, eccetera, marru għand il-gvern daw, għallu l għal ġejtu għaw, marru ranġaw għal-komunità, għallum dak iż-żmien, Prim Ministru. U bdejna diskutu x'ħajsiru ma jsirx qed number one, nirrispettaw il-postijiet storiċi li hemm. Fimt? Ġifieri, inti li ħatibni llum irid tkun jirrispetta dak li hemm diġà. Qabel ma kien hemm rispetta xejn, ġifieri ċ-ċimiterji pereżempju kien sa ħajbnu fuq ċimiterju. Żgur il-permess li kellhom fin-99 sa jinkontattilhom tilhom isma' hemmhekk hemm iċ-ċimiterji. Allura li fis-sebgħinijiet kienu tnatfu, qed li ċekkjajt ma' min għandu 70 sena u jiftakar fis-70s ġara u qatt ma ħareġ xejn minn hemm. Fil-fatt meta bdew meta qbilna fil-Guardianship Agreement kien hemm biċċiet tal-bini kien fuq iċ-ċimiterji. Aħna niffirmaw da, ma jekk wara li tibdew l-iskavar ħassibuhom ma jkollna nirrevedu kollox u fil-fatt hekk ġara. Ġifieri l-aħħar revision kellhom mbagħad inaqsu l-bini bin-nofs. Għax iċ-ċimiterju jieħdu spazju mhux ħażin hemmhekk kienu ċimiterji. Skoprew li qatt ma ġew eżumati Żgur, kollox intatt. Kont qedtilhom jien, sambagħad radmuhom ċerti affarijiet fuq però x'imdew inatfu, sabuhom kollha hemmhekk. Sa dak kienu ċ-ċimiterji tal-Lazzaret. Sew, li kont qed ħattu Eżatt, għax l-istorja kienet li jżommu Manwet kienet perfetta għall-pandemija ta' dak iż-żmien. Għax inti l-aċċess tagħha bridge, tista' tagħlqu. U kien hemm penalties kbar min jipprova jidħol jew joħroġ. Kien hemm wieħed mill-assiesa kien ħejħel il-forka, bad ma kienu ħafrulu. Għax kien ċeda xi ħadd jidħol jekk nisser żball. Kien hemm rules dak iż-żmien mhux bħalhom regoli disċiplina totali kienet. Allura kien iservu ċ-ċimiterju tal-Lazzaret stess, ġifi dak li jkun. Hemmut hemmhekk biex ma joħorġux barra Manuel Island jibqa' kollox hemm ġew. Kienu jużaw dak iċ-ċimiterji hemmhekk u hemm storja, ġifieri hemm xi 400 tru. Nitlob apoloġija għall-ignoranza ġeografika tiegħi. Il-Lazzaret jiġi parti minn Manuel Island, ġifieri. Huwa dak li jiġi fuq in-naħa ta' wara fuq il-baħar qed ngħidu. Eżatti. Ġifieri qiegħed on the right hand side tal-fortizza. L-ewwel binja kbira ġo Manuel Island u kien l-ewwel hemmhekk. Sewa. 1643 jidher li nbena. 1643 ġu il-kavallieri. Żgur huma. U kien jintuża bħala sptar tal-kwarantina. Kwarantina. Sptar tal-gwerra ġenerali. Kwarantina dak iż-żmien, kwarantina. Ġifieri l-vapuri li jiġu minn barra kienu jitlu hemmhekk, il-livestock kien jinżel minn hemm, posta kwarantina għal kollox kien. Ġifieri kun hemm mart hemmhekk. Jidħol il-vapur bl-affarijiet, pereżempju, anki fuq bastimenti kienu kien hemm pandemija jmin ċad bil-pesta jew hekk, allura kienu jgħaddu minn hemmhekk biex jiskrinjaw in-nies, fimt? U kont obbligat li tmur Lazzaret anke jekk m'għandek ebda sintomi, jew jekk jafu li jisma' fuq dal-bastiment jaf kien hemm l-influenza Spanjola. Għax inti l-kwarantina kien jagħmilha kulħadd. Għax inti ġejt minn barra biex obbligat tagħmel kwarantina. Għax inti dak iż-żmien pandemija stajt toqtol kulħadd. Mux bħallu ma' l-mediċini forsi u s-solvija ma' dak iż-żmien. Jekk tidħollok il-pesta, motulek nofs pajjiż easy. Allura kien tuha importanza kbira. Allura wieħed jista' jifhem għalfejn dak kienu sejtuh il-forka u la darba spiex kienet. Mużlu. Jitfa' daqshekk naqshekk Isma' ħanħu spunt la darba nitkellmu fuq il-Lazzaret. U Lazzaret jew Lazzaretto? Lazzaretto bit-Taljan. Lazzaret bil-Malti. Lazzaret bil-Malti, għax għandna llum għandna wieħed mill-patruni ta' u fil-fatt il-ktieb li għażilna huwa dwar Lazzaretto sekonda. Ta' Jenny Wilson, ma nafx Jenny Wilson ix kittieba Maltija. Mela, ħanaqralek is-synopsis ta' malaj, tajjeb għalik. Mela, early 1950s Malta, the glitter of the naval base holds sway in the island's harbors and palazzos, but behind the facades lie secrets and spies in a society ruled by protocol. Change is feared. The 2019, Philip Wayland, our young writer, is beguiled into helping rule-defying cousins Maddie and Debba Shafto. Betrayal follows, torn. Alright, I'm not a love story u koll. Ta' ntriċċi, insomma. Bħalma dejjem nisħaq li l-patruni għarawhom bat ibbatuli għadu li xtaħsbu sissa għadu ħadd jekk qed taraw tajt konktibu għadu ħadd minnkom ma kitibli. Istħu jekk tafu. Għaw siħbi, grazzi tal-appoġġ.
Fakarkom, jek trid naqdu man il-komunità grandjuża, patreon.com/ġeomalija, literalment tikber brata ta' jisu naħseb 10 persuni kuljum, pressa poko. Tajb ħafna, isma, xitajt neħdu pawza zaħira u nifqaw kaxxa manux? Kif joġbok? Għandek baz? Mela. Mela, l-lum xbatilna, Matteo. Għandek idea? Men, timmur ħafna dil-manux. U s-safeta u jgħedda Piero Street, wara jgħaw, wara jinot l-emmek, insomma. Ftaħlu jgħed, u l-lum għanna blueberry muffin, cappuccino makarun zbatanx infen taħħom meta darba li mis, ma. Makaroni, tajbin dawk. Mux makaroni, bro, makaruna, u kien u lejja. Eżatt, Franċiżi da. Inti mitla ta' Franza. Kun jomi Franċiż ukoll. Imma għal-grazzja tal-għanna l-ekler li dik dejjem mis-salva kollox. Tlana f'qawhom, niġu l dal-waqt. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Merħba lura għal din it-taħdida ferm divertenti u ferm informattiva. Ringrazzjak għal darbohra tal-għana għazmana. Mela, tlaqna jisum il-bidu tal-ġrajja ta' Manuel Island. Fil-break semmejt il-na dan il-messaċ li rċevejt, inti bħal sajjetta fil-bnazzi. Ekku. Mela, dan, one fine day deċidejt l-għamil protestajn. Millu malada ġifiri, ma miltix ġimma qabel, millu malada rrit namel protesta. Għamna protesta, insomma, ġibna xaħt jiffilmi għana u tal-lajnija Facebook u splodid l-aħbar ġifiri. One fine day, kellimt il-xaħat il-planning. Min attenda l-protesta? Gżirjani. Gżirjani biss. Unikament Gżirjani. Kellimt ma xaħat il-planning, għatlu smetlu dejk jem gates illegali. Għatlu għalix ma namlux enforcement un naħħuhom, pal ma tamlu fuq kollox. Xina kont naf li kienu illegali. Għax najdu tal-medi għamlu gate illegali. Il-gates kollha kienu illegali, ġem mux suppost kien malu emmek skont il-kontrat u l-permess. Sawa. U daqqa li ħanajdek xtama, għalli naritnej ċempel il-ċif tal-enforcement tal-planning authority, għalli u tkellem miegħu għalli mandiġ dik il-power jen minn kien da. Tlu għarrajt. Dakin il-ġimma, l-għada, fil-ħodu, s-għal xiddisa nġivi messaċ, hello, we're opening access to Manuel Island right now, number għajmin tal-number, ma nax ta' minnu dajn. Ok, frajtu, moħħi klikja, mela tal-planning, jindunaw li forsi naqsu, u ġew biex jiftħu għamal l-ewel, raġunajt dak li. Għatlu, I'm on the way. Tlaqt, u mord bil-karozza, insomma. Kif nasalem? Nara, parti ta' nis, kamera, x'nafjien. U nara dabem għazdaqs dinja daw, mux tal-Planning Authority. U mxajt lejom, insomma, għatlu, u daħares lejja pa' speċi, għatlu l-ħsibkom tal-Planning Authority, għatlu messaċċek, ma għallix isma, aħna kamp emergency ambient, etc. We're opening access right now. U daw, pa' speċi, kull minn kienem ħares lejja biex jara reaction tijaj xatku. U data li mqasat l-xat tistenna, tluftaħ, tlussa naraw, tlussa minnu l-allak kien il-klim eżatt. U niftakar fetħu dat ħanna u kienem Kertzanzone tal-Malta, kien mal-Malta Today. Mal-Malta Today, naspadu mal-Malta Today Kertzanzone. U mixin il-ġewet nkellmu, Kert kien għalla kien ġem missirek, da kien. Ija missirek kien. Għamkien. U għet nitkellmu maħħom anke ma' missirek u tiġi karozza l-pulizija. Muħet minn tal-midin ġu l-karozza u waqafek u kien għamat mill-gżejra pulizija. Għatlu, għalli ġara, ma ġara xej. Għatlu kien għajt illegali u ftaħnija. Għalli mux għattiksu l-liġi ġifiri, għatlu le. Għalli orajt, għalli ma netlaqna. Għatil għalli jibda. Sada tant Kertzanzone. Għalli għatil l-kurza, għalli xiex l-marelli għattilom il-polizija. Għatlu saqsini għax niksru l-liġi, għatlu le. Għatlu l-liġi la tinkiser 16 sena, għallu għafna mill-li tinkiser. Ikkora ġejtu l-izbal. Umbaħt naħseb hiring sektar fil-polizija. Saqsew il-da xamel, għajmin, u ma batuħ. Umbaħġi supretendent u ġew xerba polizija oħra. Għalli ħajkolli bżon l-ismijiet. Ta' minn fetaħ il-gates, t-naħna għajli, iktab tijaj l-għal għet. Mux għed iktab tijaj l-oħrajn mussajtu kisimaw. Dubba ħaris li għed polizija, ibda, kondant borċ manxie. U kiteb, tistaw t-tuħom l-oħrajn.
taw l-ismijiet kollha, u tala, ma smajċ iktar bija minn pulizija. Ġifieri minn hemm dil-mar l-istorja. U tallim dakinhar illi biex tasal hekk tkun. Jekk tibża tmut kuljum. Jekk ma tibżax tmut darba. Preċiż. Hekk nemmen. Preċiż. Ġifieri minn hemm dit l-istorja u mek indu ngħid kemm hemm farsa fija din l-istorja, I mean 16 years, ħadd ma għamel xejn. Kemm kellna kunsill lokali, bl-ebda disrispett lejn sinki ta' qabel forsi ma ħassewx li kien hemm il-lok u forsi li ġara lili tani dik il-flint biex niftehmu tan-nar biex nibda. Il-fatt li komunikajt magħhom rispondi nibda il-mod. U naħseb illum il-ġurnata ħareġ ħafna ġid minna din number one in-nies jafu x'kellhom. U nistampari gżira kollha jiftakruha, aħna hemmhekk ma nafx hekk qatt mort hemm xeba shelters taħt ġifieri playground komplut, ġifieri bin kollox tista' tagħmel hemmhekk. Ħafna kienu jmorru bil-karozzi biex niftehmu jagħmlu affarijiet oħra, dak iż-żmien kienet free for all anke l-fortizza abbandonata, I mean kien hemm ħafna tkissir dak iż-żmien. Taf kif kollu kien miftuħ kien. Ġol forti u hekk, però għall-Gżirjani hemmhekk kienet xi ħaġa li aħna biss nifhmuha. Għax kienet island, ħadd m'għandu island. L-unika bridge mill-mainland għal fuq island huwa dak ta' Manuel Island. L-unika bridge li hawn m'hawnx ieħor. I mean hemm tal-Mosta, ma bridge minn Arzard. Arzard differenti ħafna. Hemmhekk l-unika wieħed, ġifieri kienet daqsxejn partikolari. Qed tifhem, ġifieri il-fatt li ftaħnija, in-nies kienu għata qalbhom minna. Ġifieri da qabel ma ingħalqet 16-il sena qabel. Manuel Island tajt kien posta ta' divertiment għal-Gżirjani, posta biex jimorru jirlassaw, biex familji sħaħ, għall-avventuri wkoll. Avventuri fis-sajf, kulħadd Manuel Island. Ġifieri l-Gżirjani ma kinux imorru postijiet oħra, kulħadd tal-hemm. Ġifieri tmur hemm tintaqa' ma' kulħadd. U mbagħad ġurnata minnhom Mbagħad ma jħallux pereżempju nies jistadu. Dejjem jieħdu biċċa, nħallukom tomu f'dil biċċa. U dejjem jonqos sakemm ġi fix-xejn. U minn dak iż-żmien. Sissa, sa meta bdejt jien ġifieri, qatt nies kienu qataw qalbhom. Hemmhekk m'għandniex aċċess iktar u ħadd m'għamel xejn. U dan proċess li sar fuq medda ta' kemm żmien? Ara jien bdejt nipprotesta September 16. Mhux il-protesta li ħadu l-art. Mid-2000. Li ħaddulkom il-permess li tużaw Mid-2000. 16 years ġifieri, mill-2000. Mill-2000 sa ġifieri fis-sena 2000 xiex qalu lis-sajjieda li ma jistgħux jistadju iktar. Dak kienu l-aħħar nies tas-sajjieda fil-verità. Għax qisu għalqu kull men, però ħallew permess is-sajjieda li kienu jolhom jistadu hemmhekk żmien. Sewwa. Imma mbagħad anke lilhom waqfu, ġifieri ma seta' jidħol ħadd. Tifhem biċċa. Stramba kif ġiet ittollerata dell-affari. Anke jien ngħidha stramba dak iż-żmien. Għajmi ma kontx fil-pożizzjoni tal-lum, ma stax nifhem min kien fil-pożizzjoni tiegħi dak iż-żmien kif ma ċċaqlax. To be fair, Rizzo prova. Kien hemm Albert Rizzo li jaffirlu kien sindku. Sewwa. U għamel ħafna movimenti bil-ktajjen u rabat lilu nnifsu ġifieri għamel. Sindku li rabat lilu nnifsu? Mal-bridge. Ġiretna Sewwa. Fimt intrabat mal-bridge, għajmin li marriċ li tenala, pero ma kienx bizzejjed. Ma wasalx. U fil-fema tiegħek. Qed niftakar xi ħaġa. Kont il-ġnien darba kien hemm raġel qalli ħankellmek. U mort insomma tlu għajli. Qalli inti biddilt li ħajti u ma tafx kif. Matlu kif. Qalli inti tajtni skop biex fil-għodun kmieni u mor nagħmel dak is-satej. Nistat kull jum hemmhekk. So da ma kienx joqgħod il-gżira, tagħmel kappara kien. U bqajt iċċassat inħares liha, qalli m'għandekx idea x'kambjament f'ħajti għamilt li. Qallu qastaf. Dawk il-momenti naħseb jagħmlu kollox. Ituk sodisfazzjon kbir, ngħidu hekk. Jiena dawk iktar li tun sodisfazzjon mhux nitla f'elezzjoni u nġib ħafna iktar voti milli ġibt, imma daw li inti tkun irnexxielek tagħmel effett fil-ħajja ta' xi ħadd ixini, ituk sodisfazzjon għalija enormi. Ekku. Waqt li qed tagħmel din il-battalja, għax inti parti minn partit fl-aħħar mill-aħħar, il-membri l-oħra tal-partit, jinnaf l-eżekuttiv tal-partit, biex ta' x'kien ikkomunikaw miegħek? Ara,
Jiena, to be honest, li ħan għamel xi ħaġa, kont kellimt il-Prim Ministru. Kena laqa fuq xi ħaġa m'għandix taqsam, jiġifieri, nista' ngħidha m'hemmx taħbi. U qabel tlaqna, tlu ħansaqsik xi ħaġa bil-immorru, li mela le, qedlu fuq Manuel Elenza nagħmlu. Għal ġiet tagħmel, qedlhom xi ħaġa ħażin, qedlu ħanidħollha bir-ras biex tkun taf. Għal għandek għallin għandu fiduċja fik, in-nies għandhom fiduċja fik ukoll, għalli tħoss tagħmel xi ħaġa mela. Qedlu ħaġa waħda biss ħanitolbok. Qedlu twaqqafniex fin-nofs għax naħrawha. Il-kelma eżatt. U qasqat ma ngħidha dil-kelma, ma dak il-ħin, issu xi ħadd qalli għajdlu hekk, ħalli turih li you mean business. U għalli ħankellmek bil-Maltin ukoll, x'ngħid il-messaġġ għalli imma għalli jiena niġi nitmejjel għamel li trid. Għatlu dik rid nisma' thank you very much. U raġel, ġifieri jgħidu b'ħafna difetti fuq Joseph Muscat, però jiena fuqu ma nista' ngħid xejn. Dejjem kien raġel f'kollox jiġifieri, kull meta kelli problema, dejjem mort għandu u dejjem għenni, ġifieri ġenwinità rajt minn għandu jien. U di f'Manuel Elenza waħda minnhom pereżempju, kien bat li email għalli għamil biċċa xogħol tajba ħafna proset. Il-parir tiegħi li tkunu forceful iżda tiksrux il-liġi. Il-parir, ġifieri qatt ma mpona fuq isma' melek hekk u dejjem ħallini fil-libertà u dik xi ħaġa. Number one nemmen jiena li leader tajjeb jagħmilhom dal-affarijiet. Mhux joqgħod jgħidlek u dejjem ħalla f'idejja. Seta stajt kont qarriqien u tħadd bih. Ma f'dani. U dan tmexxi fil-politika ma tistax ma tafdax il-ħadd ieħor, impossibbli tmexxi kollox waħdek u tkun ċert kull ħaġa qed jagħmel, ġifieri dak il-benefiċċju tad-dubju li nagħtih. I mean, jiena mill-esperjenza tiegħi anke kien hemm problemi oħrajn li għatlu isma' dixini u għeni biex iwaqqafha. Ġifieri għalli grazzi tal-li ftaħt li għajnejja email oħra ġewejt minn għandu fuq xi ħaġa oħra. Ġifieri l-esperjenza personali ta' Konrad vis-à-vis Joseph Muscat kienet waħda tajba. Net positive. Kienu fil-verità li rridni li kontesta, għasetta kif bdieta xina qatt ma kont fil-Partit Laburista, dejjem kelli prinċipji soċjalisti, però qatt ma kelli kif mhux il-ħajra, għax il-politika kont inħobbu kont niffollow jagħmlu kont tifel. Dok id-dibattiti bej Fenek Adami u Karmel niftakar fit-tfulija kont noxa narhom. U niftakar konna d-daret narawhom u jiena ġejjem familja nazzjonalista. Allura dak iż-żmien fl-87 kien il-peak ta' dil-pika. U qed naraw d-dibattitu bej Karmen u għedin niftakar. U l-missier jgħatlu ma dan żomta. Għalli mami, 6 snin, Għatlu ma tal-lilaw. Għalli għalfej, kien hemm Karmen għadinna. Għatlu skam jidher kaħħarax liħor, għatlu mhux qed joġobni. U ħares lejja dak jgħidlek ġej. Ġifieri minn dejjem qatt ma kont dak li niffollow jgħal-ħadd ieħor, I mean jgħid taf kif dejjem minn kont tifel dejjem rid nażel jien. Fil-fatt aħna familja mill-ġiex naħat kien naħat ommi, nazzjonalisti. Però jien dejjem rid ngħin iż-żgħir. U niftakar f'tal-midi pereżempju, meta firmajna l-Guardianship Agreement, Elek Mizzi qatt ma rajtu qabel, I mean kont naf li jeżisti ta' Elek Mizzi ma qatt ma rajtu ma kontx naf minnu. Għalli ħansaqsik xi ħaġa qabel ġismu. Għajdlin. Għalli x'fattilek mort mal-Labor, għalli l-familja tiegħek nafhom jien. Għatlu sempliċi. Għatlu għandek bżon xaħat bħal nġilet għalik. Għalli li, għatlu għalek, għatlu jina għajat emmek, għatlu biex naqbes għazzajr. Għatlu għaw ħafna mill-gżira mandom xpow l-dar, għawnek kienet l-erja taħħom u għalek. Għax dak il-prinċipi tiegħi, mhux għax jiena nannu laburist ħadd fil-familja fil-verità m'għandi jissapporti għall-Labor Party, jien biss. It-tieni verżjoni tal-App Free Hour tgħin eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu t-timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-Università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Għadek tħoss li post ta' xi ħadd xellugi soċjalist huwa fil-Partit Laburista llum il-ġurnata? Ara. Kif għanpoġġijom il-klim. Inti, jina nemmen li soċjalizmu pur 100% diffiċ li jaħdem. U kapitalizmu pur 100% diffiċ li jaħdem. Naqblu. Ġifieri, toħloq dal-bilanċ. Ġifieri għandek miżin inti, il-kapitalizmu għandek free market u jħalli kulħadd, I mean,
Jamil u għandek is-soċjaliżmu li jżomm daqsxejn ir-rigni. Naħseb il-bilanċ mit-tnejn. Huwa tajjeb, però xorta nemmen li iktar soċjaliżmu milli kapitaliżmu jagħmel iktar ġid. Number one ma jħalli l-ħadd imur lura. Suppost. Issa, tajt li l-Labour Party jekk għamel dal-aħħar 7 snin. Ifimni konna qed ngħixu f'pajjiż fortunatament li ma konniex qed nieħdu l-aħjar minnu. Tajjeb bissar, jiena nemmen pereżempju li ċertu affarijiet, let's say l-pulizija pereżempju, ma ollihomx viżavi l-ekonomija inti bil-fors. Jekk inti ħatolli l-ekonomija kif ġara, tittolli kollox. X'hekk għandek influss kbir ta' barranin, kriminalità ħadd tiżdied. Ġifieri, trid tenħansja kollox kif nifhimha jiena. U kien pro-business. Issa, inti biex iżid l-ekonomija mhux ġast iżżomm il-kontroll tas-soċjaliżmu ma trid timbutta ftit l-businessman, tattira investiment barrani kif fil-faġġara. Ġifieri, kien hemm dal-mix. Issa, kienx tajjeb jew ma kienx, jiena nemmen li bħala pajjiż ma konniex lesti għal dak it-tkabbir f'daqqa. X'nemmen jiena, ġifieri l-infrastruttura tagħna kienet għadha ftit lura, l-infrastruttura in ġenerali, dak l-influss kbir ta' nies f'daqqa. Pereżempju, tkellimna dal-għodu fuq Singapore. Singapore l-affarijiet saru NMNR. Li l-pajjiż ġaluh jiflaħ għal dak il-kobor, ġifieri Singapore huwa darbtej daqs Malta bħala kobor u għandek 5 miljon ruħi, ġifieri għandek 10 darbiet il-popolazzjoni. Però imma meta titfa' kollox fil-bilanċ, xorta tħoss li l-Partit Laburista llum huwa partit soċjalist iktar milli huwa ma nafx kapitalist, neoliberali, speċa x'tagħmel pereżempju naf li l-istatut tal-Partit Laburista wieħed mill-punti li vera naqbel miegħu huwa li l-soċjetà titkejjel minn kif qed mill-mixja ta' minnu l-aktar dajjef sewwa s-soċjetà. Però meta wieħed ħares lej il-figuri, il-verità li d-disparità bejn min għandu l-inqas fis-soċjetà Maltija u min għandu l-iktar f'dawn l-aħħar 7-8 snin irdupjat. Issa din disparità li qatt ma kellna. Ġifieri l-qabża qatt ma eżistiet. Ġifieri anzi forsi eżistiet meta konna kolonja u ovvjament kien hemm min ikollu żneġer. Ma tħoss li partit li l-istatut tiegħu jgħid li ejja nkejlu minnu dajjef kif qed imur biex nifhmu s-soċjetà fejn sejra u mbagħad ikollok sitwazzjoni bħal li x'imkien il-Partit Laburista telef it-triq. Ara, x'naħseb jien ħanajt? Xejn. Naħseb ipprova iż-żgħir prova jeġevola għax anke kissem il-pensjonijiet pereżempju ta' ħafna żidiet ipprova jgħin il-familja anke fejn jidħol iċ-childcare biex ikun jistgħu jaħdmu iżjed. Wisq nibża li zidna ħafna pis, għalhekk saru dawk il-miżuri pa' childcare pereżempju, ma l-pis fuq il-familji żdied. Pereżempju għandna ċirkostanzi fejn separazzjonijiet, unfortunately, żdiedu. Ħafna. U għandna liġi tal-familja pereżempju li ma tikkejterjax għalihom. Qed ikollna ħafna inġustizzji mal-missirijiet, pereżempju anke mal-ommijiet ċerti ċirkostanzi, ma il-maġġoranza mal-missirijiet. Il-liġi mhux qed tikkejterja sew, qed ikun hemm diffikultajiet anke fit-tfal. Inti jekk titrabba mommok biss u l-missierek taraħ isu part-timer. Ħajkun hemm ir-rabta mhux eżatt, ħajkun hemm noqqasijiet meta da jikber. U mhux tort tiegħu miskin xi tiġġieda xi ħadd ieħor għalih ta' forsi qatta nofs il-ħin ma missieru ma tifhem. Ġifieri il-liġi unfortunately mhux qiegħda pari passu ma li għaddej. Imma minkejja li saru daw l-isforzi, ġifieri naf per eżempju nħu jina fil-ġenituri ta' Marija tal-mara tiegħi daw nies tal-klassi tal-ħaddiema, pensjonanti kienu fi żmien kienu jgħixu da miskin siera ta' 70 sena kien għadu jmur jagħmel part-time na security guard fil-kesħa hemm biex darba il-familja jkun jistgħmilhom kapriċċ. Sa kapriċċ taf x'qed ngħidu ġifieri għandna jmorru jieħdu cappuccino minn Antelija darba fil-ġimgħa. Sewwa. Issa ovvjament meta da għandna taħt Muscat ħa 100 euro żieda fil-pensjoni.
jew 100 euro kull wieħed u l-mara, ara x'differenza għamlet fil-kwalità tal-ħajja spiex. U din hija problema li l-Partit Nazzjonalista għadu ma femx kemm kien hemm nies li qed iweġġgħu u kultant iġġalhom jidhru mhux empatiċi. Però mbagħad hemm ukoll il-problema li speċjal minkejja li lil Fredrik taħ 100 euro ħadd ieħor ħafna iktar. Allura meta tikkuntrasta kemm mexa l qudiem Fredrik versus kemm mexa qudiem ħadd ieħor għax inti il-faqar tgħixu b'mod relattiv. Da qisu darba kont tibbiċċa fuq is-soċjaliżmu Malti, speċ da qisu inti filli ma tistax tilħaq l-iskaffa tas-supermarket. U issa tista' tilħaqha, imma sa ma lħaqta inti bnew 20 xkaff oħra. U dawk l-20 xkaffa inti forget it. U inti bħala bniedem li inti fil-politika, ovvjament inti bniedem li taħseb tidher, taf li meta inti ikollok ħafna iktar seta finanzjarja, dik tissarraf ukoll finanzjarja seta soċjali, seta politika. Ovvjament il-politiċi mhux kollha, imma huma ħafna iktar jien naf mentu per esempio kif Żammet Lewis kien jitkellem ma' Jürgen Fenech, induna li dak fis-sens ċaħt bħal Żammet Lewis għalik, soċjalist. Fimni, jien dik li ma nagħmilx, li ma nitħab, dal-konverzazzjonijiet fil-mobile tiegħi żgur mhux ħassibhom ma' ħadd. Għax naf li jekk inti tagħmel pjaċir li xi wieħed minnhom, daw jitkellmu tispiċċa isħalbuk, xajdu ismal dak dejtu l-da. Allura jena from day one konfidenzi ma' ħadd. Għax naf xiġri, ma rridx niġi f'dik is-sitwazzjoni meta mmur sindku, sindku ma taqlax flus, ġifi tagħmelha ġveru tkun tħobb il-lokalità. Tispjegali l-ewwel l-onorarja. L-onorarja, mhux paga. Żewġ terzi ta' backbencher tal-Parlament li diġà hija miżerja u fil-fema tiegħi di trid tiżdied b'mod radikali. Ħafna. Hemm bżonn. U intom taqlaw ħafna inqas. Maħel, skużani, kompli. Għalfejn din idħol jien f'dawn l-affarijiet. U jien jagħtem man-nies, ġifieri from day one. Jiena kont naf x'ħan nagħmel, jien jagħtaw għal min ivvotali u anke ma mivvotalix għax jiena sindku ta' kulħadd. U dak il-pass irid nimxi, ġifieri mhux ħanħalli businessman jirkibni jew x'naf jiena, konfidenza qatt ma ngħidu jiena naħliflek li ħadd qatt ma prova jbrajbjani pereżempju għaliex kemm kien hemm business hemm, ħadd qatt ma prova. Għax number one tajt sinjal li jena sma, jimmix ijataw biex nuqot inħawad. Ġi tajt sinjal, il-proġett ta' Manuel għandu għat mill-ikbar proġetti li għamalta jena ġilittilhom fil-verita. Kiku ma konċ namel li għamilt naħseb li kiku rrit nimxi mot ieħor. Għalfej qiegħed mala fil-politika anti. Ara, semmajtilek l-ewwel, meta kont tifel, kont inħobba dil-marelli politiku, kont nħobb pjaċir narhom jiddibattu, u kienet, kif taqbattajt, kienet it-tejni ċertu, kif tajt, inizjattiva li xtaqt xi darba nkun. Però il-mibeda bej il-Labor Nazzjonalisti dejjem tifatni lura. Qatt ma rrid nidħol, mela qed taħdem għan-nies u għandek nofs il-poplu jobodok għal xejn. Sa, fil-gżira mhix hekk ta' ġifieri. Għax jiena minħobb il-kulħadd, ngħin il-kulħadd u l-ħars nisma' xi ħadd jgħidu ngħinu l-laburisti biss, no forget it. Jiena qiegħed hemm mal-kulħadd u dejjem għent il-kulħadd, ġifieri seta' kien l-ikbar nazzjonalist kont ngħinu xorta. Daqs li kieku kien laburist. U daw l-istejr, ġifieri dan sottoskrivi għalli tajta dawn l-istejr li smaj dwarek. Ġifieri jien ġim familja nazzjonalista, ġifieri ma sax nabogħodhom nazzjonalisti, anzi anke fir-reġjun pereżempju aħna nkunu mħaltin. Sindki Labor, sindki nazzjonalisti. Sa ġejna 6-6. Qabel kien hemm maġġoranza ta' nazzjonalisti. Ma xinbidlu r-reġuni. Però dejjem xejn tajb kif kien hemm xi ħadd minn tagħna jibda su jimpika, ma toġobni xejn ngħidu lej, insibu soluzzjoni bħal nies ħajmin qegħdin ħada 12 raġel hawn, irġielu nisa biex insibu soluzzjoni biex noqogħdu nimpika u noqogħdu iddejjaqni dik il-pika minn dejjem kienet iddejjaqni. Allura I used to read between the lines. Mhux malax Ediet jgħidlek jew Alfred Santet jgħidlek mela daku. Fimt, allora, dejjem tlajt, niddeċidi jiena xirrit nagħmel jien. Dejjem. Dal-ħsib kritiku minn fejra u għemdu? Minn dejjem hekk kont. Dejjem kurżità ta' kif jaħdmu l-affarijiet minn du kont tifel kurjus kollox. Ġifieri jekk nara bozza tixal, mal fejn tixal, għalfejn ma l-ismiss is-switch tixal il-bozza, taf kif kurżità kbira.
Ma kellem xat li inkoraġġik biex tkun hekk jew minnek. Minnek. Semni jommi meta kellitna, ġifiri l-iktar li kont close magħha, ġifiri dejjem għat li l-affarijiet it-tajbin, dejjem tatni l-valuri minn għandha ħadhom. Però I mean li nażel u li dejjem nieħu deċiżjonijiet tiegħi jiena xi ħaġa minni. U xi ħaġa jekk nieħu deċiżjoni mhux għax in-nannu kien laburist jew nannu nazzjonalist mela rrid nagħmel bħalu no. Ġifieri dħalt fil-politika jew waħda mir-raġunijiet hija li dejjem oġbitek l-idea li inti tkun politiku għax jisom nasib daw id-dibattiti kellhom livell ta' eċitament għalik. Però dejjem kont ngħid imma kif nkun f'dik il-pożizzjoni nagħmel hekk. Pereżempju ta' Manuel Island hija xi ħaġa li kont noħlom meta kont tifel. Qabel mal-qwa, ġifieri xi ħaġa li kont noħlom kont ngħid xi darba rrid nagħmel hekk taf kif nagħmel protesta u rrid xi ħaġa ġusta. Eżatt, xi ħaġa li kont noħlom meta kont tifel. U ġrat fil-verità. Ġifieri kważi llum ngħid isa ħolma. Kummissjoni dal-għodu saqsejtni għal dik il-protesta qatt nara u laqas nemmen li stess għamilta. Ma tant kont nara ġustizzja fiha li all out ħriġ tiġifieri. Fil-fatt Muscat, il-Prim Ministru Dr. Muscat kien qalli taf ma tiġġieled u ngħidlek la naf, għażet inkun naf. I mean jien għandi raġun u rridu. Iġviri tħal tal-politika inti għax oġbitek bħala mestier. Unħobb il-pajis. U tħobb il-pajis u tħobb li kunem level playing field, sens ta' ġustizzja u bikwita. Unħobb nbiddel, Unħobb nbiddel. Ġifiri jek nara xaġa ħażin, rrid nara kif ħanamel u nirranġa. Per eżempju, kemm il-darba tkellimt fuq il-Fran tal-Gżira, per eżempju. Kif inhu, mhux tajjeb. Kien hemm elementi fejn il-Ministru qatlu retlu toqgħodx tinkwiet, qatlu nidħol għalija jiena għall-kritika daħħal lejli. Naf li għandi raġun u naf li l-promenad mhux postu kif inhu. 4 lane hemm, ġifieri jekk tit in-nies imorru l-promenad l-unika post li għandna, ma titfax 4 lane. Dak kien sar żball qabel f'ħafna pajjiżi. Mozzjoni kont qed nurihom frant ta' Franza qabel li kien bħal tagħna 4 lane l-istess. Imma llum ġiex lanes waħda l-karozzi 20 km/h, tajjeb, u n-naħa l-oħra bicycles u affarijiet l-oħra kollha. Jiena naħseb għal Malta dak l-futur, ġifieri jekk mhux ħanaħarsu lej dak l-orizzont. Ħanibqgħu nasqu fl-ilma, għax il-pajjiż imlejn karozzi, sfortunatament ma nagħtix tort in-nies għax il-pajjiż kif inhu llum diżinjat għal karozzi. Ġifieri ma tħux pjaċir timxi fit-toroq. U naħseb hemm bżonn li nħarsu long term. Meta titfada l-valuri kollha li għandek li jiena speċi naqbel ħafna magħhom ġo basket. U mbagħad tqabbelhom ma' ħafna ħwejjeġ li sfortunatament fl-aħbarijiet qed nisimgħu kważi mhux kuljum kull ġimgħa nisimgħu xi ħaġa ġdida. L-ġimgħa l-oħra kien hemm il-kwistjoni ta' per eżempju Carmen Ċantar li qed taqla 160,000 fis-sena għal 5 snin qed nitkellmu fuq xi 800,000 euro dak kważi €1,000,000. U mbagħad fl-istess ħin tikkuntrasthom ma' per eżempju pulizija bħalma qed ngħidu, infermiera, għalliema li ftit li xejn spiex da ħajjithom imxiet il-qudiem. Meta tikkuntrasta daw iż-żewġ veritajiet u bħal Carmen Ċantar hemm sensiela li mhux ħadd nerenkaħħilek għax mhux il-post. Meta tikkuntrasta daw iż-żewġ realtajiet, kif x'tagħmel minna dik is-somma? Il-verità jiddispjaċini għandna nitkellem ma' pulizija pereżempju, ma sax timmotiva l-pulizija. Jekk ma tihomx kif taqbad tajt ħaġa they look forward to. Fimt? Imma għall-integrità tiegħek personali. Le, ma toġobniex, I mean, il-verità ngħidlek u ma ġbitniex kif rajta. Fimt? Number 1 tiddemotiva l-pulizija ħafna minnu, flus għalem għandhom u għalija le. Għax titħol per eżempju, Madonna, eżek tħalt għanna Darfur fl-ar tal-gwerra, biex l-għazeba Madonna. Ma nix flus għarriġ, ma ntekx flus għarriġ per mendi jettaqla 160,000 fis-sena jew. U dilli nafu bija. Biex inti U ħanajdlek oġġett ieħor. Ħanġi per eżempju b'Singapur ukoll. L-iktar Prim Ministru, l-iktar politiku imħallas fid-dinja
huwa ta' Singapore. Fid-dinja tnajdu ġifieri iktar mill-President tal-Amerika, mill-Kanċellier tal-Ġermanja, mill-President ta' Franza, l-iktar. 1.4 million fis-sena għandu da. Imma, jina nemmen politiċi Maltin mhux imħallsin pereżempju. Għax ikollok Prim Ministru b'80,000 mbagħad ikollok Bid-doppju, bil-doppju. Fimt ġifieri hemm xi ħaġa ħażina, jiena nemmen il-politiċi għandhom jitħallsu sew. Però mbagħad il-liġijiet fuq il-korruzzjoni x'nafin nagħmelhom ħorox li daw imorru l-ħabs anke fuq l-inqas naqra. Mhux hekk. Fimt, jiena hekk nemmen hekk għandu jkun il-prinċipju, ħallasom sew il-politiċi. Kollha across the board, ġifieri anke backbench għandu jkollu paga tajba da, ifhimni. Il-Parlament jibqa' dej sa tard, qed jissagrifika ruħhom imma l-familja, tajjeb, ġifieri ħallasom sew. Però mbagħad min jinqabad ta' Singapore jimxi ħarir il-pajjiż. 1.4 million imħallas da mhux ċajta fis-sena. U anke l-ministri, eċetera, eċetera. Però ħadmet. Għax għandek pajjiż dixxiplinat b'mod komplet nara jiena, naħseb id-disciplina l-iktar li għandna nuqqas tagħha hawnhekk, disciplina għazna fuġit fis-sena, sebi. U tajb, bina segwira jkun jaf li Singapore għandhom bħala massa ta' art id-doppju tagħna. Doppju tagħna. Imma bħala popolazzjoni 10 darbiet tagħna. 5 million għandu. U minkejja dan, xorta il-pajjiż jimxi ziffa ġieri. Anki pereżempju fejn jidħol infurzar. X'jiġri għandna Malta? Indaħlu liġi nibdew ninfurzar mbagħad isa tmut l-affari. Inti tkun kostanti, għax mbagħad jiġri. Għandek xi ismu speċifiku għaw? Xi stanza speċifika fuq di tal-enforcer. Fuq kollox. Jiena pereżempju l-Gżira. Meta ġara dak l-inċident tal-Kunsillier ma x'noqgħod nidħol fih, eċetera, eċetera. Kont laqt il-Kunsill 4 ijiem. Tajjeb u għamilt protesta għax ma flaħx iktar. I mean, ma jistax ikollok lokalità ta' kilometru kwadru biss il-Gżira mhux kbira. U għandek 150 sit tilgħin f'daqqa. U kulħadd jagħmel li jrid. Sar enforcement minn 150 għal 70 bil-siġilli tal-Planning Authority ma darba ġrat. Fimt, l-enforcement ikun. Għalfej kienu għal-qom imma. Għax kienu ċad jagħmlu xi ħaġa legali ju. Sawa. Għattifhem. Li għandha tkun xi ħaġa kostanti ħalli anki min qed jaħdem jaf li jsir enforcement joqgħod attent. Mhux hekk. Jekk dak li kun qed jaħdem jaf li ma jsirx enforcement ħemel li jrid. U ħażin għalih ħażin għall-ġirien ta' madwar, eċetera, tħassarhom in-nies jiena x'il-Gżira x'għandek. Barranin, il-maġġoranza u anzjani. Issa qed tibni ħdej anzjan, għajdli inti da ġurnata sħiħ għaddej. Diġà qed jissapportik għax m'hemmx mod ieħor, il-blat ma sax qastaw fil-kwit. Jew għajmin qed twaqqaf fil-kwit, però at least l-affarijiet li se tagħmel bil-galbu tagħmelhom bil-galbu. Come on. Ġieli kien hemm ċirkostanzi darba niftakar ġini wieħed b'tifel miegħu bojot karti isu waqqaf it-tqiegħed. Lullu x'ġara. Għalli għawara, għalli għet jitfa minn fuq għal-isfel, ġiġ solari. Barmi pupa għal-isfel, allura trap ma kullim, kienu da sarabjat karti. Għatlu fej, u mort, u kont naf minn, ċempit l-tlu għajja wissa, għalli ġara, tlu għajja wissa. Għatli ka taħdemek, għatlu mux għallik taħdemek tar gżira. Għalli ma milċet, ġiġ solari, ġew nitnej minn nisa u bojot karti, tlu ma t-ġennan jew. Bad badi ħadem bil-galbu, ma jien nista' noqgħod sejjerek meta inti suppost għandek reġiment li suppost jaraw dal-affarijiet. Imma hemm reġiment. Jew jiena nħoss mill-Ministerju li nisma' anke minn esperjenzi personali li kelli jien li pereżempju awtoritajiet bħal BRO li mbagħad ma nafx insomma x'saret di il-BRO saret il-Construction Agency, Building and Construction Agency. Spiċna hemm nuqqas ta' riżorsi, bħalma hemm nuqqas ta' riżorsi fil-pulizija fil-verità. Allura speċjal l-enforcement diffiċli ħafna jsir u kultant nissuspetta li l-enforcement diffiċli jsir minħabba nuqqas ta' riżorsi kważi bi-strateġija biex qisu għax inti biex tiżviluppa dik ir-rata maġla ma tridx minn waqfek. Jew jekk ħanetlaqlek ir-riedni, inti iktar ħatiżviluppa brata maġla. Għax biex
Bla dubju saru ħafna flus daw l-aħħar snin, ġviri minn sar Sinjur Kbir, ovvjament ġabru ħafna taxxi, ovvjament il-Kaxxa ta' Malta kien hemm punt ħalli għalli sanna ħafna dejn, imma kien hemm punt fej il-bilanċ kien il-motur ekonomiku kien għaddej għastawnu. Allura, u xorta għazilna li ma ninvestux biżejjed flus għall-infurzar, għax biex għaddi isa kważi id-taħdida nżewġa ma taħdida li kelli ma Charles Kassar, ma nafx rajtix dik-poddata. Bażgħan da Charles Kassar li huwa avukat fil-qasam ta' krimini finanzjarja speċi. U da, bażgħament, li l-ekonomija esplodit, imma fl-istess ħin awtoritajiet bħal FIU baqgħu l-istess daqs. Ġifieri qed jitlu. Semmejt l-ewwel, inti tittolli kollox flimkien mal-ekonomija fejn jidħol enforcement, pulizija, kollox. Tittolli biex ikollok kontroll. Għaxek tolli l-ekonomija, per eżempju, dak l-eżempju li ġibt meta mort namel bajlo fuq il-construction għiziret, l ħanajdlek. Għallu, tużist il-liġi, għatlu naf li t-eżisti, għatlu pero il-liġi saret 10 snin ilu. Meta għizira kelli 4 proprietajiet t-lajn. Mux 150. Għajmin bil-forsi il-liġi tkun tikkajtri għalli kun għaddej. Għattifem, ġifir, f'kollox. Imma l-affarijiet tibu. Illum? Fimni, xorta għat ikun hemm il-legalitajiet, għajmin, ma esu naqas. Rajtom bħala il-legalitajiet, esu. Naqas imma x'naqas l-iżvilupp jew naqas għax għaw iktar infurzar, organizzajna ruħna ħjar. Etnej naħseb. Għax bħala żvilupp qed nara li naqas, għajmin li kellu jinbena, naħseb il-gżira nbena. Fadal tax jinbena, ma esu naqas naqra r-ritmu, esu rajtu naqas anke permessi tikonna inqas kuljum. Għalfej tibqa' mal-Partit Laburista? Nifimni, għabba l-prinċipi naħseb, ma tantx nemmel jek t-switcha minn partit għal ieħor tibqa kredibli. Unfortunately, per esempio, tajd li dak semmejt il-Trump switcha minn partit għal ieħor. Ħafna politiċi li baqgħu successful imma switchaw, imma Malta ħafna eżempji jekk tagħmelek Malta diffiċli. Tibqa' li tkampa. Naħseb jien għan-nies. Efimni, nixtieq li kienet differenti għall-istorja. U inti inti tara l-unika għażla għalik li ma jekk biddel partit hija li tmur ma' nazzjonalisti m'hemmx għażla oħra fis-sens li fil-bidu għat li jien narak bħala dil-figura u anke ma' nies li tkellimt magħhom li huma nies jew politikament atei, jew anke nazzjonalisti, jew ovvjament laburisti. U kollha biex ta' kellhom jekk mhux klim ta' tifħir ħadd ma kellu xejn ħażin xi jgħid dwarek. Sa minn meta l-EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jiffrankawlek sal-€1,200 fis-sena. EMS, energy from out of this world. Ma taħsibx li figura bħalek titraxxendi il-partit, per eżempju Steve Zammitlupi. Dak indipendenti, imur tajjeb, nisuħobuħ, u bħalek imur fuq is-siti, eccetera, eccetera. Ma tikkonsidraħiex lil ħaġa, meta tara li il-Partit Soċjalista, għalmenu fil-fema tiegħi, l-istima tiegħi, tilef daqshekk ir-rotta meta tngħidu mela disparità bejn il-fqir u s-senjur irdupjat bħalma qatt ma kienet qabel. Il-pajjiż spiċċa f'dal-kriżi ta' grey list u għandna ministri jippruvaw jieħdu 5,000 kuljum u chief of staff ma tajtx li isma' jiena bnedem integru għandna. U ħajkollu noqgħod nitqanna bidnu bit ta' ħadd ieħor. Ma tajtx fuck it ħammur u noħroġ indipendenti, ekku hekk il-gżira jafuni, jafu x'fibra għandi u jafu x'insarraf. Jien taf x'nemmen l-iktar faċli toqgħod hemmhekk u tbiddel milli prova tbiddel minn barra. Imma taħseb li tispiċċa barra. Steve Zammitlupi u kunsillier? Kunsillier ta' Żebbuġ. Steve beda hekk. Fimt? Jien iktar nemmen li you can change within minn barra. Imma taħseb li tispiċċa barra. Ġifieri inti taħseb li. Ma naħsibx. Għajjen, bekk ma bir-rispett kollu ma reġix naħseb l-argument għax naħseb li inti toħroġ mal-Labor, toħroġ mal-Nazzjonalisti u toħroġ mal-Partit tal-My Little Pony. Naħseb xorta ħaditla. Għat ma konsiderajta, to be honest. I mean, jiena bnidem li kif taqbattajt.
ta' prinċipju, I mean, vera jkolli differenzi mal-Labor. Għalek qed ngħidlek. Vera jkolli differenza mal-Labor Party. X'inhu il-lealtà? Lealtà sa ċertu punt, ma jekk hemm xi ħaġa ħażina se ngħidha. Ġifieri jafu fejn qegħdin miegħi, I mean, anke pereżempju fuq il-kannabis pereżempju kien hemm laqa u da jiddiskutuha. U rrid nagħmel interventi, ngħidlek ma tagħmilx differenza jekk tidħol xi jew le, jekk nillegalizzaw xi jew le. Tilhom però huwa must li parallel miegħu nagħmlu edukazzjoni fuq id-drogi l-oħra. Għax inkella normalment min jibda jieħu drogi l-qawwiem biex niftehmu, jibda mill-ħaxixa. Jekk tagħmilha faċli iżjed inti, eduka l-poplu għalmenu. Anke kif tuża l-ħaxixa tajjeb li nedukawhom il-poplu. Dik ukoll. Però anke għall-affarijiet l-oħra biex inti tkun għamilt kampanja sħiħa fuq dawn l-affarijiet tajjeb, mhux mort fi triq waħda ħallejt it-triq l-oħra kulħadd tarriħu. Għax il-problema tagħna mhix il-legalizzazzjoni tal-marwana, ma drogi in ġenerali. Naħseb m'hawnx edukazzjoni biżejjed u min jispiċċa f'dik it-triq, iċ-ċansis huma li ma jinqalax minnha. U l-maġġoranza tagħhom fl-aħħar jiddispjaċihom li bli jkunu għamlu, allura għalfejn ma nilqawlix minn qabel dil-biċċa xogħol u nindirizzawha fl-intir tagħha. Għaw dan il-mit, fis-sens il-marijuana speċta nkun madwar ħafna nies li pejbu l-marijuana speċta m'għandix problema biha la darba tintuża b'mod biex wieħed jirrilassa. Il-marijuana però taf tkun problema għal bnedmin li jkollhom, pereżempju, nuqqas ambizzjoni fil-ħajja, jew ikollhom impjieg li ma jogħġobhomx, jew ikollhom relazzjoni li ma jogħġobhomx. Il-vizzju hemm jirkbek fil-verità. U jinħlew fil-marijuana. U naħseb dik tajjeb li narfu li hemm dak il-periklu. Kun rifugju tiegħek, ġifieri inti tisfoga f'dak l-affarijiet. Whatever, sa jkun alkohol ukoll, ġifieri. Ekku. Ili tallim ta' di, gżir hemm karattru, illum rabbala għal-miskin, tantx jista' ma kien jixrob da minn filgħodu. Ġifieri fis-sitta kont ġa fis-sakra dan filgħodu. Kien jaħdem qassam xi ħaġa. U kont ngħid imma da miskin x'żvokandu. I mean, jagħmel xogħlu u jisker, dak kien xogħlu. Fimt, però bniedem intelligenti, ma taħsibx li ċewċ jitkellem bl-Ispanjol minnu, ġifieri qasna f'kelma jien, I mean, intelligenti, però ma kellux ambizzjonijiet f'ħajtu, jew hobbies, taf kif, dik hemmhekk. Iċ-chances huma li whatever alkohol, ħaxixa, whatever it is, tirgbek. Ġifieri hemmhekk ukoll irridu nedukaw l-nies li iċ-chances huma li tirkbek jekk m'għandekx dal-affarijiet ħafna min-nies ma jafuwiex jispiċċaw ġo fihom qas ikunu jafu. Hekk nemmen għalmenu. Relazzjoni ma li kellha għandna ħażina fil-verità ġifieri naf ħafna nies li għad-divertiment imorru jiklu, jien inkluż ġieli ġifieri, imma dik biss biex tkun il-ħarġa tagħhom u narawhom bat riflessa speċta fl-istatistika tal-obeżità, fl-istatistika tad-diabete u l-lista tkompli. Naħseb Malta bħalma sħaqt inti l-ewwel għandna problema kbira bid-disciplina li speċta forsi sabiħ jagħtu. Jiena pereżempju anki żgħażagħ li għalqu 16, jien toġobni ħafna pereżempju li għamlu sentej fl-armata. Għaliex le? Taf naqbel ħafna magħha dik kien istret. Vera, ħafna nies forsi jieħduha kontrija l-parents għax ma jkunx iduhom, taf ġiet tagħmel. Ġiet kbir għax inti f'dak is-sentej tista' tallimhom li trida u jitilgħu tfal dixxiplinati. Sentej, jew sena, u whatever. Imma tallimhom ħafna. Ma jagħmlu perjodu fej verament jinteraġixxu mad-disciplina. Jarfu limiti. 100%. Ara x'ċans għandek tallimhom daw. Ejna nara daqsxejn problema fiż-żgħażagħ tal-lum, pereżempju, narhom ma jipprovawx jifhmu x'ikun għaddej madwarhom. Fimt ftejtu ma jinteressom fil-politika narhom jien I mean ħadd ma biex jilgħab il-PlayStation u x'naf jien. Le ħanajlek, jiena naħseb li kien hemm problema li iż-żewġ mill-esperjenza tiegħi. U fil-fadda l-għodu l-tajna ma ħafna żgħażagħ jiena minn kombinazzjoni. U kollha xorta kellmuna fuq il-politika, però iż-żgħażagħ tilfu il-partit il-kbar magħhom tilfu kredibilità bil-kbir u n-nazzjonalisti għar-raġunijiet tagħhom u l-laburisti għar-raġunijiet tagħhom ukoll. Iż-żgħażagħ mhux vera ma jinteressahomx fil-politika, iż-żgħażagħ iddejqu mill-parteġġaniżmu. Jiġri jekk tara il-Patreon tagħna naħseb nofshom huma żgħażagħ daw u jiżdiedu kuljum praċet, ġifieri jiena l-inbox tiegħi tal-Messenger
mifquwa żgħażagħ li jridu jkellmuni fuq il-politika imma tnejn imxebbajn minn din il-ipokrazija, l-pika din il-pika u dan mill-propaganda, speċa daw ħafna iktar imħarġa fil-medja minn li kollna aħna, mill-li kienu l-ġenituri tagħna, eċetera, eċetera. Allura meta inti ma tkunx awtentiku magħhom, ma l-ewwel ħajxommuk. U fil-fatt naħseb wet mir-raġuni li dal-podcast vera qed jaħdem. U għall-fatt li jħossu għaw ċertu livell ta' sinċerità. Forsi mhux dejjem ikolli jew ikollok l-aħjar ideat, imma għal dawn l-ideat qed nesponuhom bl-aktar mod onest li aħna kapaċi nagħmluhom. U dik hija apprezzata ħafna. Il-politiċi mhumiex kapaċi jagħmlu għax jibqgħu jilagħbu din il-logħba politika ta' hija forsi aħna ħadna nafta l-ITS imma ma tajlux il-Jason meta għamel il-fekruna. Biex iż-żgħażagħ jgħidu li tnejdu lek it-tnej ħallelin intom jiġifieri, intom it-tnej ħallelin u aħna suppost. Kulħadd jakkuża l-xulxin. Iġi ħana tqannajna b'xebba ħallelin, tajli. Dik is-sitwazzjoni mhux ovvja mbagħad taqalbek mill-politika. Għalhekk ġifieri forsi qed nafsek fit fuq din l-idea ta' taħseb għal biex tkun aktar indipendenti għax naħseb in-nies dik qed fittex naħseb hemm mhux fiċ-ċert, ġifieri nikkwantifika ħielek minn nies li jibgħatuli minn nies li jħallsu il-miżata fuq il-Patreon biex jappoġġjaw biex dan il-proġett ikompli. Li hemm ħafna din ix-xeba hemm kieku jien qiegħed fuq barra, hekk naħseb ukoll, kieku qiegħed barra mill-politika. Ma f'ħadd mu barra mill-politika. Le, ma kieku m'intix daqshekk viċin tal-partit, int kemm ilek fil-Partit Laburista? Dak iż-żmien hu mill-15. Jiena mill-15 biex nibdija mill-bidu l-istorja, ġifieri kien hemm xi ħadd mill-Gżira, one fine day, għall-isma' qal inti għadek interessa tal-Kunsill, qed m'hemmx darba kont. Qatt matlu hekk dan ma darba rani meeting tal-Labor u daħħalha f'rasu. Għalli għax kellimt il-Muscat bik, għalli ridek, xo tagħmel il-pjan tiegħu kien li nitlaq. Li titlaq? Ngħix barra. Sewwa. Xejn x'kien iżomni dak iż-żmien għaj mi rrid nitlaq. Għax tajt qalbek ukoll ġifieri. Rispondi. Le, ekku. I mean, kif naqbad ngħidha, il-pajjiż inħobbu ħankun onest. Però ma bdewx jogħġbuni l-affarijiet kif bdew isiru. I mean, dal-bini sfrenat, kont ngħid it-tfal tiegħi jridhom hawn jien. Sewwa. U meta tara barra jien naf pajjiżi oħra kemm tgħix iktar bil-kwiet u x'naf jien, dal-ġen anki toħroġ barra karozzi tpaqpi u da. Fimt? Fejn tmur m'għandekx daqshekk taf kif. Dak iż-żmien kont naħsibha. U mort niftakar il-kwartier l-ewwel darba li dħalt. Ġdaqt ngħidu. 2015 l-ewwel darba li dħalt fil-kwartier tal-Labor. Kont tesserat? Le. Ma kontx tesserat, so. Le, xejn qed ngħidlek, zero. Political virgin. Xej, pero dejjem votajt Labor, dik il-verità. U mort insomma tajt ma' Sur Mario Fava, u daqbad l-iskrin dawru hekk, li jaqra. Ġożim ibgħat għal daw konvinċi kontesta. Għatlu x'għamlu li. I mean, I wasn't prepared for it, taf kif. Għatlu mala jridni nanfu għatlu senjalu namluha. Uħriġt ġifieri. U niftakar. Ħassejtuk obbligat għax il-mexxej xtaqek? Mhux obbligat, jasni kelli bżonn dik il-push, kont il-Muscat kont nammiraħ fil-verità. I mean, anki jitkellem kien joġobni, kif taqbad tajt. Bħala leader kien joġobni. X'kellu li kien joġbok? Il-mod kif kien jitkellem, naħseb il-messaġġ kif kien jiddeliverja, qatt ma kont kellimtu, ġifieri ma kellix di relazzjoni miegħu li nista nara ċerti affarijiet oħra, però kif kien jitkellem, kien joġobni. I mean, kontrasti mal-leaders ta' qabel. Kont naraħ. Kapaċi jikkomunika. I mean. Naħseb l-ikbar preġu li kellu Muscat li kien kapaċi jikkomunika anka man nazzjonalisti. 100% kieku ma ġibx maġġoranzija enormi hekk. Dik kienet kellu strateġija ta' kif kien jitkellem. L-ikbar waħda kienet fin-92 13,000, kienu tara kull 13,000 daqżinja miktubin mal-ħitan kollha. Ġi daqqa mhux 13 ġabu. 36 u 40, ġifieri għamel differenza żgur u ġibet ħafna nies min-naħa l-oħra u naħseb kien jimbotta messaġġ ta' paċi. Mhux bniedem li jikkonfronta.
U naħseb dik rebaħ ħafna nies, naħseb in-nies dil-mibeda bej il-partiti dejqithom. Jiena l-ewwel wieħed ma tħallx ġo partit qabel għax kien iddejjaqni. Sejra ħammur mal-libri meta naf il-familja tiegħi l-ewwel net mhux għax ħadu gost, ġifieri għadhom sallu, ħadux gost, però kienet iżżommni ħafna lura milli nidħol. Dik, għax hija fil-politika suppost min vera jħobb il-pajjiż juża l-politika biex jagħmel il-ġid. Jiena għalhekk rid nagħti sinjal u rid il-problemi li kien hemm kbar li ħadd ma rid jagħmel xejn fuqhom, rid nidħolhom bir-ras, number one għax vera ridta. Kont nitħassarhom in-nies. Għalfejn ma ntuhomx dak l-aċċess. U rrid nagħmel differenza, rrid nur isma'. I mean business mhux jagħtaw biex nilab. Lan nistgħu il-fiduċja, rrid nuża tajjeb. Fil-fatt, nħobb ngħidha di, ħafna min-nies ivvotaw li ħabbommi. Askont snafhom jien. Għandhom tiegħek kienet ħabiba tagħna biex niftehmu. U kull ma ġibt iktar mill-viċi sindku, 29 vot. Ġifieri dak il-lajnuna ommi li la mejta dak iż-żmien li kieku ma kienx ġifieri, ma kontx inkun hemm. Fimt? Allora, kif tagħmel dal-sinjali kollha flimkien, rrid nagħmel biċċa xogħol fuq hemmhekk, mod speċjali fuq Manuel Island. U nexxieli, ġifieri kien hemm ħafna kienu jgħidu li tazaq fl-ilma mhux ħatasal magħhom dawk in-nies. Għidulhom la rrida jiena mhux ħaf imkien. U għalhekk il-muska tkun tatlu irid nidħollha twaqqafniex fin-nofs. U naħseb kien apprezza għax imbagħad wara għalli ma kontx nagħmlek assertiv hekk. Imma jekk ma tkunx assertiv dal-pajjiż ma tasalx. Imkien fuqek. Imkien. Però mbagħad meta tkun assertiv naħseb tikmanda ħafna rispett jien. Fil-fatt hekk jgħidu li ħafna businessmen lavori ħatta kontrihom, però jammirawk. Jiena meta kien jgħid li ma għamiltix biex niġġieled magħhom, qas biss kont naf minn huma daw tal-midien, qas idea. Min kienu fil-board u shareholders, qas idea. Ġifieri jiena ġast trid in-nies jitlu hemmhekk. U dak li rrid. I mean, ma għamiltix għax huma minn huma. Fimt? U anke Muscat jgħid li qatt ma kellna xi ħadd bħalek li I mean daħal niftakar għal Frezzant. Kont intqajt miegħu xi sentej ilu f'xi ħaġa tal-miliet kien qatt ma kellimtu. U insomma introduċejt ruħi għalli mel-inti, għalli bija daħqu tal-midi, għalli bik li, għalli prosit. U tismaħħa minn għant bnidem, kien għal-Frezzant għandi rispett kbir li u naħseb li kien politiku ġenwinissimu u l-affarijiet li għalli dakinhar ġraw, ġifieri għax għalli s-suqot attent minn ħaġa. U vera ġrat. X'kienet? Għalli qod attent issa għalli issa issib min jagħmel minn kollox biex jiġibek tidher li qed iżżomm magħhom. U matlu dik il-verità dik qed beżżani għax jiġri. Aħna wasalna fi ftehim mbagħad. Ġifieri aħna ftehemna iktar għal guardianship agreement għandek fuq l-aċċess tal-forxer, fuq l-oli tal-bini, fuq l-open spaces, fuq l-użu tal-fortizza, fuq kollox. Ġifieri aħna minna agreement biex ma jmurx data petada jmur il-planning u japplika għaxġ differenti. U l-agreement bejn il-gżira, l-lokalità tal-gżira. Ispjegana għaxinu l-guardianship agreement imma qabel ħaneħdu grok. Cheers. Għannoj. Mela. Ma Claire Bonello kienet strumentali ħallintu għal-kredit taħħa u koll, nħobba isa uħti, bniedma ġenwinissima, u verħad għos naħdem maħħa. U għad li rridu nsibu mezz. Kif da kollu let niddiskutu nitfawħ black on white, u rridu narawx mekkanizmu ħanamlu biex namluħ dal-agreement. Tilħanajdek, tilħajna naħseb l-aħjar noħolqu struttura legali. Tajjeb, u lekka minna l-foundation. L-agreement namluħ bej il-foundation li jkun. Ġifieri aħna l-founders, bħala kunsill lokali, aħna l-founders ta' dil-fondazzjoni. Tajjeb, u l-agreement namluħ bej il-foundation u l-midi. Biex dak kollu li ftehemna. Kellimna mal-gvern u aċċettaw li namluha, niftakar l-idea tajba. X'għedlek namluħ mal-kunsill. Ikun daqsxejn jekk għada petada jkun hemm sindku. Kważi żgur li tista' tappellaħ mal-kunsill nista' sindku ieħor warajja jiena xi Ikun jista' allura rinrid xi ħaġa. Black on white u jekk
written in stone, ġifiri marriċ, ftehemna u ġedew, ġifiri l-midi, ma b'saċ jien li ħaj limitaw ruħom l-li tal-bini, naqqasni ulhom minn kemm kien hemm. Tista' tina naqra figuri? Figuri, mela. Jidher li il-bini naqas bin-nofs tista' tgħid. L-open spaces ħajkun hemm daqs 22 grounds tal-futbol open spaces. Il-bini naqas bin-nofs bħala surface area? Bħala surface area u anke units. Sewa. L-open spaces żdiedu ħafna. Ġifieri jiena li nħobb hemmhekk jien li kien għalija meta saqsewni l-Malta Today qedtilhom isma'. Jien li kien għalija nagħmlu park kollu. Kien ikun bellezza, però daw għandhom ta' Malta kważi. Daw għandhom drittijiet hemmhekk. Sa jien biex ngħidlu isma' m'għandek xejn maqbes il-barra, impossibbli. Number 1 qiegħda fuq l-stock exchange, ġifieri hemm xi shareholders. U l-gvern ikun qed jagħti messaġġ ikraħ jekk jagħmel hekk. Minna l-oħra ma rridx li jibqa' kif inhu kull imkien qisu abbandonat għax jgħidulek isma' ħallih kif inhu, imma x'qed gawdi minnu. Kull imkien ħajaqa' biċċiet. Fimt? Allura il-kelma bilanċ. Il-businessman irid jagħmel proġett ovvjament li jkun vijabbli. Però irid ikun vijabbli wkoll għan-nies. Ġifieri dawk il-pjanti li kien hemm l-antiki tat-2000 ikraħ pesti kien. Ġifieri bini ġu xulxin ma kienx hemm isu organizzazzjoni. Hemm x'imkien nista' nsibuhom dawn il-pjanti? Kollox hemm, tidħol fittex, plans. Kollox hemm. Ġulien tella li biex nfittxu l-link għal Manuel Island Foundation. Sewwa. Di x'inhi il-Manuel Island Foundation? Il-Foundation dik il-fondazzjoni li waqqafna ħna biex nkun nistgħu l-guardianship agreement magħhom mal-medi. Sewwa. Alright. Ħanitfgħu fid-description ħalli n-nies ikun jistgħu jżuruha fuq il-link tal-YouTube u fuq il-link tal-Patreon. Tal-Spotify nistgħu nitfgħuha? U f'tal-Spotify jkun. Skużani, kompli. Fejn konna wasalna? Konna nitħattu dwar il-patteġġar. U fej kontu għal-saltu fin-negozjati. L-ispeċ ta' orajt, ma nistax jiena naqbad bħala gvern naqbad unħodilhom l-art għax tiġi Stalinizmu. Eżatti, jiena ma kontx parti mill-kuntratt, ġifieri fil-verità kieku qed joħodha kien joħodha l-gvern, jiena qas jien parti fil-kuntratt. Ġifieri il-kuntratt qiegħed bejn il-medi u l-gvern. Fimt? Però meta marru jkellmu lill-Prim Ministru dak iż-żmien, allura xejn ġejtu tidu tirranġaw mal-komunità u mas-sindku biex nsibu soluzzjoni aħħarija mbagħad nimxu. Ġifier ma nslikkolkom il-go-ahead minn hemmhekk. Tkellimna magħhom, kont imur ma' Claire. U dejjem niddiskutu xi ħaġa, pereżempju tal-Fortizza. Qedlu ma tivvintaw xejn fuq Fortizza. Fortizza dik li sbaħu ħadha li għandna Malta u kien hemm ħafna nies pereżempju għax barra jekk tmur l-Italja bħala għandhom 2000. Aħna waħda biss għandna. Ġifieri għaliex dil waħda għandna nissagrifikaw butik hotel kwa taħares bejja minn barra. L-isbaħ Fortizza li għandna Malta. Għana fl-istorja kollha taħħallum kif bdiet u għalfej saret. Vera storja interessanti mill-bidu sal-aħħar. Ġifieri Manuel de Villena rrid jagħmel biċċa kapolavuru rnexxielu ġifieri. Ġifieri hija Fortizza staqgħu forma ta' stilla u jekk tara minn fuq forma ta' fekruna u dal-aħħar skoprejt għax rridu jagħmlu monument ix-xatt fejn jagħmlu l-Marelli Lido hemmhekk. U ħarġu x'ismu su appall tal-artisti minn joħroġ bl-aħjar disin. Sewwa. U da ħareġ kuntestu vera ġobni. U minn ħarġu din l-appall biex niftehmu għalli għandna waħda ħadoġ box goal. Għax Manuel, il-Fortizza Manuel tħares minn fuq, isa fekruna. Bl-idej, bis-saqaj, rasa u demba. Ġiet iddiżenjata hekk dal-monument, ġifieri, peress li semmew Aqualuna dil-Lido. Daħlu l-fekruna, il-fekruna tfittex id-dawl meta titwilet, eċetera. Kunċett vera interessanti. U vera Manuel Island il-Fortizza tixbaħ ħafna l-fekruna. Ġifieri daħħal Manuel Island ħoloq kunċett interessanti. Għalfej il-fekruna, ma għalfej għazel il-fekruna. U Manuel del Villena għazel il-fekruna. Le. Il-Fortizza aktar għallum, ma sibx dak iż-żmien, meta d-dizenjawa, dak iż-żmien, jiġu tbejlhom il-fkieren, naħseb kienu laqwa li jagħmlu proġett. Daw kienu għalna anarċisisti li kienu jgħidlhom xi ħaġa f'moħħhom u jgħidu fekruna spirx da fakiet jekk imutu skjaf biex isir ħassir spira. Le, ma skuża, interrompejlek. Bżax.
U Mela. issa tinduna li Manuel de Villena, għalek Manuel Island għax msemmija Għal Manuel de Villena. Missiri Ġifieri- ġifiri bħalissa tħares lejl kuxin sejr dak mux ibni. Imma jiddispjaċini po. Sewa, fejkonna. Da digressjoniet tal-podcast. Għawek għet jitibikbu li ask about Lido and land reclamation. All right, mela. Fair point. ħanajdilhom. Tlaqna Mela fa' qegħdin fuqha. Mela, number one, din il-permess ħareġ qabel ma kien hemm jien. Ġifieri jiena sibta feta kompleti. Għax inti għandek ġiex permessi. L-ewwel għandek l-outline, meta jkun proġett kbir ikollok l-outline, u mbagħad ikollok il-full permit. Issa, l-outline jiddeċiedi jekk isir xi jew le. U l-full permit x'ħajsir. Ġifieri l-outline għandek il-volume inti, pereżempju għandek jien naf dil-area u dal-volume. Issa mbagħad il-full development itik iktar dettall. Ġifieri l-outline kien diġà ħareġ, fil-verità ma stajtx inżommu xi ħaġa di li kienet ilha pjanata minn żmien fin-90s li jsir Lido hemmhekk. Sa tgħidli tfavorih le, I mean li kieku kien għalija ma nagħmel xejn, I mean. Ġi kraħ fil-mic, bro. L-outline kienet tinkludi l-land reclamation ukoll. Mażgur. Sax tagħmel Lido fuq il-bankina, ġifier bil-fors kien ikollok. Wessa ġol baħar. Ġi kraħ hemm ħafna nies qalu li sabiħ ġi. Jiena li kien għalija m'hemm xejn, ma issa ma Għalik ġib, kras sabiħ. aħjar xejn mill-li mill-verità. Maġbuċ. Però ma ġiex ikraħ sa barra, għajna jdu hekk. I mean, u niftakar l-unika input li kelli fuq kienet dik il-biċċa bandli li jagħmlu. Xetlu rritna tix ħaġa n-nies. I mean, sa dak kien diġà deġiż, dak sa taqalli leha u ma qatlu. Min di qatlu nixtieq nagħmel, qatlu fil-front m'hemm xejn, almenu għandna dil-erja, almenu tina di. U għamel u ħallas għamu. Għamel bandli hemmhekk għat-tfal. Ġibna xi ħaġa mill-mitlu li kien hemm, ġifier ma stajx nagħmel iktar minn daqshekk fil-verità. Għand il-Manux ta' Paċville immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfgħu f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-Manux nirrakkomandah lil kulħadd. Isma, ftakart sa' digressjoni x'kienet, kont nikkonkludu fuq Manuel Island, kont qed tgħidli fuq dal-appalt ta' dal-artist. Ok, indina kienet tra parentesi, I mean, kienet interessanti. Leli konnet najdu ħabba l-Foundation u l-Guardianship Agreement qabel. Eżat, kon għaddejn bin-negozjati kif wasalna li kellna iktar li ħriġtu binqas surface area u il-height restriction baxxa, li kellkom aktar open spaces. Tista' tikkwantifikhom daw? Jiġifieri tista' li pereżempju qabel konna se nollu 10 solari u se nollu 6. Ara, aħna limitajn li jom għal 4. Ma sax jollu ktar minn 4, fl-ebda punt. Sawa. Tifhem, ġifieri qabel kien hemm min kien iżjed min kien inqas, ma kienx hemm qisu ordni aktar għall-pjanti li ħarġu ma tal-midi biex niftqgħu ma ta' Tinja hemmhekk huma ħadu tnejn li huma f'daqqa. Tinja u Manuel Island kien proġett wieħed. Kienet concession waħda dik? Concession waħda. Ġifieri il-pjanti oriġinali ta' Tinja saru kif kienu oriġinali. U thank God, Manuel Island ma għamlu xejn, allura kelli li jifriċ kbira, x'in-nies ma naħsibx li jew bniedem ġo Malta li joħġbu Tinja kif sar. Allura jiena għattilhom ma rridx Tinja number 2, I mean għandna ċans nagħmlu xi ħaġa suret in-nies. Nagħmlu xi ħaġa suret in-nies. Jekk tidu tagħmluha. Tinja mill-belt, ġifieri, tintebaħ biex tares li l-belt tajt, ġiġmien, tares li Tinja tajt. Kien għal Berti Mizzjon rekordi ġifieri, għal għandi second thoughts fuq li għamilna Tinja. I mean, m'hemm xejn sabiħ. I mean, għeġuġija fuq xulxin, isu bla forma. Konkreti, Fimt? Ġifieri, jiena Manuel Island ma rridx. Ussa, kif inhu llum, hemm bilanċ tajjeb ħafna. Dak li nnegozjajna aħna bil-Guardianship Agreement, ovvjament ħajkollu jinbidel ħabba iċ-ċimiterji li semmejt qabel. Sawa. U l-aħħar riżultat wara li sabu ċ-ċimiterji ġie ħafna ħjar minn dak li ftemna aħna. Aħna ftemna da għax huma qalu li m'hemm xejn, imma inti tibda tħaffer biex tara x'hemm. Kif bdew ħafru sabuhom, kellhom ibidlu kollox. Ġifieri bejtana u da tal-lum naqas b'ħafna iktar. Ġifieri illum kif inhu llum jiena happy kif inhu. I mean in-nies ħajkollhom fejn jgawdu, ġifieri ħajkollok ġnien kbir madwar il-fortizza. Fil-open spaces 22 grounds tal-futbol mhux xejta.
So, Ġifiri, kull ma ħajibnu ġo Manuel Island u tajab najda di, 10% biss. 10%. u qabel l-intervent ta' Cornad Borġ maġi? 30 minna li, jakin. 30% isra. Le, sinifikanti ħafna. I mean, wieħed irid iqis li dawn mhux ħajamlu proġett biex ma jaqalawx flus. Tittifhimha u I mean, jekk inkun qiegħed nimbuttom biex ma jaqalawx flus, ħadu kan trik kulħadd. Ġifieri. U ma konx tasal probabbli, eventualment. Ma konx tasal, ma kienu jagħtu kasi. Ma ntihomx tort. Jiena wara ndunaw li jiena tnagħmilha b'mod ġenwin għax vera rrid li jsir xi ħaġa bis-sens hemmhekk. Il-fatt li l-ħaq kompromess kellu xi impatt fuq ċertu wħud li kienu qed jikkampanjaw miegħek biex l-iżvilupp jitwaqqaf. Kien hemm minħada kontrik li jisma' dam issu ma sar xejn taw. Kien hemm min prova jirkeb. Ġifieri tagħna ċ-ċans meta kellu fej jitkellem ma tkellimx. Ħallina niftehmu u mbagħad beda jaqla ħafna teatrini. Teatrini xorta Teatrini ġifieri protestaw jagħmlu gideb fuq Facebook li ħajamlu 10 solari u mhux 4. Fimt provaw jaqalaw biex jieħdu xi tip ta' proset. Daw kienu ġifieri suppost fuq it-tim tiegħek? Qatt ma kienu fit-tim tiegħi, I mean qatt ma rajthom jipprotestaw il dan nies. Ma kellhom l-istess dal-pajjiż ħanajlek dal-pajjiż fortunatament mhux kulħadd huwa ġenwi. Aw min jagħmel biex jieħu l-proset. Ma jitkellem fuq Malta għandek raġun kompli. Aw min jipprova jieħu vantaġġ. Mhix xogħol li kont jagħmel ħadd ieħor. Jiena dejjem student il kulħadd biex min irid jitkellem jiġi jagħti l-input. Pereżempju, għandi rispett lih Arnold Cassola qatt ma ġie jgħid l-isma' għandi ċertu idejat fuq ma niġi ngħidhomlok. Mela tajjeb, mela qatt ma ġej tkellimni kien jiġi għall-protesti biex jaraw in-nies. Mela qatt ma ġie jgħid l-isma'. Jiena kont nilqa' kulħadd, I mean ġew ħafna nies ikellmuni l-kunsill għax hemmhekk kien hemmhekk kien hemm pjan hekk. I mean kull min tani suġġeriment ħadtu on board mhix il-Minister Etern u ma nafx kollox fuq kulħadd. Inti f'dak il-punt kont rikonoxxut bħala l-bniedem li qed tmexxi din il-kampanja, fis-sens li Arnold Cassola kien jaf li jekk irid ikollu xi xorta ta' input għal dak li qed isir irid ikellem lilek għax inti qed tinnegozja. Hekk tagħmel sens. Naħseb jien. Le, tagħmel sens, ovvjament. Mhux wara li tagħmel guardianship agreement. Struttura hija importanti u li jkollok struttura u tkun taf min huma n-negozjaturi huwa importanti ħafna x'inkella. Kien jafu li inti kont qiegħed attivament tinnegozja? Kien qal l-Prim Ministru fuq l-aħbarijiet. Sewwa. Fimt, għal-komunità arrabjata irridu jaslu fin kompromess bejniethom biex jaslu. U di għamilta pubblika għajmin xid-diskutejna u kollox jiena ġifieri. Għalfejn taħseb li Cassola qatt ma ġie jkellmek? Ma nafx. M'għandix idea. U hemm Astrid l-oħra għamlet ħsara kemm tiflaħ kontrija ġifieri ma nafx għalfejn. I mean, meta semmejt dik il-kwistjoni. X'tib sar provaw jagħmlu? Inkejja kummenti fuq Facebook li naqisni tħalt għaw isseħbt magħhom issa. Ma jekk ftemt, I mean, jekk aħna kien hemm ħafna affarijiet u s-saftemna fuqhom. Da bħal meta jiġi wieħed. Tajt isma' għandi niġbor 10 liri minn għandha. Bħal daw Cassola Astrid u hekk, daw qatt ma kienu jkunu parti minn negozjati. Kienu ġew preżentati x'ismu għaw xejdulu. Il-master plan, l-ewwel wieħed dak li semmejtlek fejgħatlek tal-fortizza u għatlu we're wasting time here, tiftakar? Hemmhekk kienet hi. Ma mhix billu jefa tgħidlu għandu raġun għal xejn qegħdin hawn. Bagħad. Jien qom nitlaq l-barra ġifieri naċċettabbli dik. Ġifieri fejn kien hemm il-fora fejn titkellem di għax ma tkellmitx. Wara, tab kont ħantik eżempju l-ewwel, immaġina inti tgħid l-isma' għandi niġbor mit-tewro minn għandha. Għandek mit-tewro għandu jtik. Ma il-wejża. Nġibhomlok. Nġibtomlok, jiġi dak, jgħidlek le. Kien kont nġiblek 200, anke 300 kont nġiblek. Ma fimt qed ngħidlek imma in-nies. Fimt in-nies, jiena kont nafx qed ngħidilhom għajmin jien kont qed nitkellem il-fatt jiena x'interessanti naħbi l-affarijiet. Fimt, anzi jiena rrid il-kler kont ngħidilha kollox iswed fuq l-abjad, ħalli ma jiġix jappostlu għada u jgħidlek dik ma tinniex u dik ma tinniex, ġifieri kollox konna mippubblikajna x'l-affarijiet li ddeċidejna. Fimt, ġifieri. U Claire Bonello minn dejjem kienet alleata tiegħek?
Ara, l-ewwel protesta ma kontx nafa Claire niftakar. Meta Ma nafix protestajt teġi l-ewwel kellimta darba. online u tidher vera persuna ġenwina. Ġenwinissima. L-ewwel protesta li għamilt niftakar ġiet hemmhekk. Mbagħad wara ġiet kellimni li kollu bżonn qed li ngħinha kien, qed li fuq da xogħol naħdem qed tajjeb. Se nintaqgħu minn hemmhekk lem x'inhu mbagħad ratni fejn tħabbat qalbi, qed li vera nieħu gost nagħmilha miegħek, qed li ħankun miegħek all the way. Fimt? U vera ħadd gost magħha, ġifieri għax she knows the subject u iktar minni. Qed tifhem. Jien kont naf fuq Manuel Island, fid-dettall xemm mhux m'hemmx, allura we did a good combination biex naslu għal kompromessu fil-verità biex nsibu l-bilanċ. Qabel ma kienx hemm fit-2000 ma kienx hemm bilanċ. U għalhekk tinħaraq għax meta aħna mbagħad mresqu il-master plan il-ġdida. Mela li sajna kont wieħed minn dawk tal-bord il-kbir. Spjegajtlek is-sindku jkun qed jivvota hemmhekk. Ġabuni li jien għandi konflitt ta' interess. U fil-fatt, batt is-segretarju jivvota floki bla sens, imma batt is-segretarju joqgħod fil-bordu. Għax rappreżentant tal-kunsill m'hemmx is-sindku bil-fors. Mhux għax trid inkun hemm jien, imma ġibni konflitt ta' interess number 1 tinsiex li l-poplu mhux kulħadd jifhimha. Bejtinx tara da, fimt? Mhux kulħadd jgħidlek għandu konflitt ta' interess għax kien iffirma dan l-agreement mal-midja. Allura ddikjara li huwa favur, ovvjament. Jekk huma daħlu l-master plan skont il-guardianship agreement li għamilt. Li ftemt magħhom inti, ovvjament inti favur ma tistax. Favur, ma tistax immur hemmhekk issa nivvota kontra jgħidu stessi jew le. Ovvjament kien hemm iktar organizzazzjonijiet insemmejt il-kamp kontra kamp emerġenza ambjent. X'inhi relazzjoni tiegħek magħhom il-maġġoranza? Dejjem tajba baqgħet kienu jafu li jiena minn good faith u rrid niġbed lejn in-nies. Anke Claire għandha ċertu weight magħhom daw in-nies ukoll. Hija ambjentalista ġifieri. Kamp emerġenza ambjent, min huma eżatt, min jiġu? Huma hemm il-graffiti involuti fihom, huma numru ta' attaqdiet li speċa naqdu u għamlu dan. Huma NGO, jekk niftakar sew ġil-mort events tagħhom, mejlu nara. Jekk tiftakar sew, inti x'tib ta' happy end. Jekk tiftakar sew, da suppost jiena għalhekk daħħaltek bejn suppost ta' fuq subajk da inti happy jew m'intix? Jiena happy u għalhekk ma niftakar sew. Għandek raġun. Kontet nittama li t-tini dik it-tweġiba. Kamp emerġenza ambjent u ma' NGO, xi overlaps mal-graffiti, pero ma ġiex NGOs distinti. Pero hemm overlaps in terms of... Andre, per eżempju, jaffetnej. L-Andre d-nġibuħla. Ejwa vera, tajjeb Andre. U xieħsbu dwar il-pat li għamilt inti mal-medi? Nisbħal Andre, Andre quite a benchmark biex jekk Andre rajt jien rajt ukoll. Andre, ġili tkellimna u jaf li daw kellhom drittijiet. Ma tistax tippritka ċertu drittijiet u obbligu mbagħad tkun int l-ewwel wieħed li taqbad u taqtalhom rashom il daw taf xi rid ngħid. Ġifieri u jaf. U naħseb japprezza il-fatt li aħna bqajna nnegozjaw magħhom sakemm ġibna u wasanna l-dak il-bilanċ. Għattifem, ġifiri, naf, Andre, ġili tkellimna wara, jaf li aħna minna, anke ma' Claire, per eżempju, ġili tkellem żgur, jaf li għamilna dak l-istajna, fej biex naslu sew, u ma naħsibx, jina bqajt nitkellem miegħu sar riċentement ħabba l-petrol station u koll, ġifiri ġili tkellimna. U jaqbel ma' d-deċizjonijiet li ħadna biex wasanna ġifiri. Tajjeb wis. Mela, isma' jistaq timur issa naqra fuq il-gżira ġenerali, però qabel ma nasal hemmhekk xtaqt insaqsik ovvjament issemma ħafna drabi l-ispettru ta' Muscat. Inti mill-legat ta' Muscat x'tagħmel fis-sens li l-esperjenza tiegħek kienet ovvjament pożittiva. Mill-lenti fejn ħares jiena il-legat tiegħu ma jogħġobniex. Inti meta titfa' kollox fil-bilanċ. Il-legat ta' Muscat x'inhu għal Konrad Borġman? Ara, ovvjament jiena bajjiż li ħabba kif mexa miegħi li kieku ma kienxu fil-każ tiegħi kieku qasjataw u la kont sindku ġifieri għamel il-pass biex jiena nidħol ġifieri ovvjament għandi dak il-bajjiż. Tiddivorzja ruħek minn dak il-bajjiż taħseb? Ara,
Jien nitkellem li hu, per eżempju. Konrad u Kejt it-tnej kienu ħbib tiegħi, però li kieku kont jiena flok Muscat, but warrab, bil-fors. Għatta fuq television kamil darba di, ġifiri, it's not news. Meta kellhom warbu, ġifieri fi 2017 kellhom warbu. Mal-ewwel. Kieku kont hemmhekk jiena flok Joseph Muscat kont nagħmel. Qed tajt imbagħad isek donnok konvint li kienet jagħmlu korruzzjoni dawn. Għob nġib eżempju, meta nitkellem barra, mux ħanajdaw. Imma, jek tamel kumpanija hemmhekk, hija ovvja. Jek bat kumpanija hemmhekk, il-verità hija ovvja. Ġifieri, kieku kont jiena, kont ngħidlhom, isma' m'hemmx tagħmel, kien jagħti sinjal lil kulħadd, isma' kieku jien kont nagħmel. Issa għalfej ma għamilx hekk u dan, naħseb xi ħaġa weġibaw, se weġibaw ismu jiena. U meta tikkunsidra li hu għażel at worst, at best, il-lejaltà tiegħu li jisħabu. Sewwa, għax qal isma' da għandna Katie li nafu żmien biex ta' UN nidħolha. At worst, biex ta' forsi kien hemm daħħal magħhom. L-ar, the worst case scenario. Xorta tqisu mexxej tajjeb? Ara, il-fatt li huwa good leader, naħseb kulħadd jafa bħala leadership skills, għandu leadership nemmen jiena he was a good leader. Ovvjament, good leader għandu kellu d-difetti tiegħu wkoll. Dana ma tistax jiena nġib eżempju bija. Ma tistax mexxi kunsil waħdi, jien biss, issa għandi impjegat, jew tnej, jew tlieta, jew erba', insomma, kollha fil-verità, nafthom bajnija magħluqa. Issa, jista' jkollok wieħed minnhom jitradik. U jagħmel xi ċuċata. Jiena naħseb. Vittma ta' tradiment. Jiena naħseb. Imma tant fimni, fuq Konrad per eżempju, konna naħdmu fuq il-front. He's a doer. Dik il-verità. Għalli, toġobni għalli għanamluħ. Ġifiri konna ġabdejna, ġifiri kiku għatemmu, kiku l-front, bdejna naħdmu fih. Ġifiri, kellhom daw it-tajjeb, u naħseb jiena ma setawx jaċċettaw li ġara u kellhom warbu, jiena nemmen. Ek naħseb. Ġifiri, it came like a cold shower f'daqqa u ma kienu xefu se jaqbdu jagħmlu. Tkun f'dik il-pożizzjoni, tkun imdorri b'dak il-power, immaġina jien ma nafx qatt ma kelli dak il-power. U f'daqqa waħda imma il-fatt li kienu doers, biex ta' jiġġustifika l-fatt li kienu ħallelin? Le, ovvjament li le. Però anki Kate niftakar qabel elezzjoni ta' 17 kien bat għalija kont mort il-kwartieri biex ħabba il-programm elettorali fejn jidħol l-ambjent. Intajtam ħafna dejat mill-li kelli, biex il-proġetti l-kbar ikollhom bil-fors irdu jidaħlu skont l-erja li għandhom square meters ta' greenery fil-faċċata, kellha tkun obbligatorja, fimt biex jekk inti ħadd proġett kbir għalmenu tajt xi ħaġa lura l-poplu biex ikollok dak il-greenery ikun pleasing tħares leħ, plus li jagħti il-benefiċċji l-oħra tal-arja, eċetera, eċetera. Ġifieri they had good intentions, naħseb jiena ma ġiex kienu daħlu ġifieri Żgur, qegħdin. Sa, jek daħlux fis-seħħa tisiru. Differenti. Arba ġibtini. Imma għax meta nitħattu, l-għu nitħattu fuq il-valur tal-autentiċità u kemm tidher li inti bnidem li tivvaluta dik. Meta tqis pereżempju l-ħaġa li għadek kif għadt sejjon kellha jinnaf pereżempju fit-2013 konna rajna ħafna billboards ta' trasparenza, meritokrazija, l-ewwel l-ambjent. U kien hemm kampanja b'saħħitha ħafna kienet pożittiva, ħafna kien feel good factor enormi fil-pajjiż li l-pajjiż fl-aħħar ħajn modernizza ruħu fl-aħħar daqshekk biex smajna fuq daw l-appalti li jkunu mqasmin minn qabel. Mbagħad tara dak li ġara biex bħala bniedem li l-awtentiċità jivvaluta. Għatek, realment qatt ma appoġġejt bil-qiegħda u qabdet kriżi t-identità. Fimni, ovvjament, il-ħazin nara ħazin u tajb najlu tajjeb. Sar ħazin li moġobni xejn. Fil-kwietek, fil-kwiet ta' u mela ma nirrealizzax, mux ovvjaw. Ma tanti. Li tibda tajt imma posti, biex ta' jiena kif jien parti minn dan il-klab li
evidentament m'hemmx kongruenza bejn il-valuri tiegħi u l-valuri tagħhom. To be honest, Yes, please. jiena dejjem rajt x'nagħmel jien. Mhux ħanoqgħod nagħti każ x'jagħmel ħadd ieħor fil-verità. Ġifieri jiena ġejt mogħti dat-ċans taħt it-ticket tal-Labour Party u rrid nagħmel differenza. Issa tgħidlix għax dak għamelek u l-ieħor għamelek, jiena l-importanti x'għamilt jien. Issa jekk ħadd ieħor żbalja, jiena tajt messaġġ li tista' jkun tiġġieled għan-nies. U ma tajt ċans lil ħadd, u dallu spjegajtlek mhux ħanerġa' nsemmijaw, ma tajt ċans lil ħadd li jipprova jikdem jew jiekol minn dak id-dritt li kellhom in-nies. Ġifieri, naħseb fil-Labour Party kulħadd jaf xi. Anzi, fil-bidu beżaw li n-nazzjonalista u ħanabillhom is-sara. U ma taqlajdi tal-midi, Muscat stess, għallhom it-tara kif kelli raġun. Għax irid jerfa' responsabilità jekk nagħmel xi ħaġa jien. Ma dik iktar interessani għax nagħmel jien. Mux jagħmel ħadd ieħor, ħadd għandu responsabilitajiet tiegħu, għandu l-kuxjenza tiegħu u jħallas għall-poplu hekk nirraġuna. Jiġifieri jekk qiegħed fil-Labour Party naf li qiegħed f'posti, issa jekk qed jimxi mod ieħor ħadd ieħor mhux qiegħed f'postu. Ma jiena qiegħed f'posti. Jiġifieri inti għalik li għandu kif tħares li xaħat bħal Marka Milleri allura? Marka Milleri ħabib tiegħi, ġifieri ġieli tkellimna anki fit-tul. Femni. Jiena minnu rivoluzzjonarju għak joġobni, għax l-affarijiet fid-dinja nbidlu, nis rivoluzzjonarju, mux biex joqgħod min joqgħod id-dar, id-dar fuq zaq. Ussa, għandu raġun f'kollox, ħadd ma jkollu raġun f'kollox, imma għandu raġun f'ħafna affarijiet. Li fil-mara tiegħi apparentament. U l-problema li vera, imma kompli. Mark, naħseb mux naħseb ċert, jitkellem ġenwinità, soċjalist, ta' vera. Żgur li ma tistax kontra. Titkellmu intu Mark? Jirrispettani ħafna li kif taqbad tajt. Fuq xi titkellmu intu Mark? Poġġi li tkellimna anke fuq Manuel Island u kollox. Jaf li jiena kif taqbad tajt. Minnix dak it-tip la taqbadni minn hemm nieħri tgħodni fejn trid. Ġifieri u naħseb nies bħal Mark jarfu nies bħalhom ta' kif, ġifieri ġieli tkellimna anke wara rajt il-podcast tkellimtu. Għatlu rajtu li mhux jgħid Malta hekk. Nkellmu ħa pjaċir ħafna, ġifieri ma li batlu messaġġ u mal-ewwel batli voice, ma hawn sibi kif inti. Użatek jagħmel jew hekk jew ħaqal kalma Mark. Ma fimni nħobbu, fimnina bnidem li nisbħalu nħobbhom, anke per eżempju Franco ma tagħmel li għamel rajtu, kemm iktar faċli toqgħod hemmhekk backbencher. Rajtu hija jagħmlu li jridu s-sana minn ħoġ l-elezzjoni ġa nitla' ħallas prezz da tgħidli għax gburi bih innifsu għax ma rridx li joqgħod fuq il-bankina. Ma rrid jilgħab mal-11. Ma biex wasal għamel hekk, għandu l-gazzu, ġifieri naħseb ħareġ ġiet minna, jista' jkun iva, jista' jkun le, Franco ħabib tiegħi ġifieri, kont inkun miegħu dak iż-żmien. Nagħmilhom naħseb kollox meqjus, jiena naħseb forsi ġifieri ma nafx biżejjed storja politika ma naħseb kollox meqjus, naħseb ġid ħareġ minna del-biċċa xogħol ta' Franco. Minkejja li ovvjament il-Partit Nazzjonalista qiegħed fl-istat gravi li qiegħed, naħseb kellu bżonn xi ħadd li jurih mera. U koll, issa x'kienet il-motivazzjoni wara l-fatt li dat jurihom mera biex jurihom xi kważi li ma tinteressanix daqshekk, iktar interessani l-fatt li organizzazzjoni b'daqshekk seta' kbira fil-pajjiż taraf il-krua li kienet saret dak iż-żmien. Jiena nara sfortuna, jiena bħal meta ġieli saqsewni, jiena nippreferi immur lagħba futbol qed nilgħab mar-Real Madrid u mmur nilgħab mal-Barcellona jew mal-Juventus jew mal-Inter għax mal-Inter inżomm. Milli mmur nilgħab mat-Tarxin Rainbows jew bl-ebda disrispett lejn ħat-Tarxin jew Gżira United jew Valletta. Tuħ pjaċir tilab. Però għandha tkun ġlieda ta' dejat. Jiena mal noqgħod nara dawn l-attakki qabel kont nikteb fuq Facebook tal-verità. Imma llum il-ġurnata. X'kont tikteb fuq Facebook? Una nkejja kontra nkejja la ma tafx kif inhi. Kont tidħol fil-pika. Imma llum. Ġejt infettat.
ma rġajt ħriġt minna. Sibt il-vaċċin, x'kien il-vaċċin? AstraZeneca. Fimx qed ngħid, ma tasalx, jien pjaċir nitkellem Wayne Hewitt kemm kienu jabodu ħajminu da. Kont nieħu gost naħdem miegħu. Qatt ma kellna pika fil-kunsill, qatt. U dejjem qabeż għalija kien jgħidli għandek raġun, ma mhux ħanattakkak, qatt. U jekk dejjek din il-pika dal-infantili. Il-leġislatura l-oħra, kien hemm Grazzjella minnaħa l-oħra, kont nħogos naħdem. Ħafna. Ma kienx hemm dil-pika, ma kienx hemm dil-ignoranza, għax jiena għalija ignorant. Jekk inti tipprova tara x'ħataqla x'aħna tal-partit ieħor, x'ġiet ħatieħu minna di. Is-Seamless qed jaħdmu lid-dar. Daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħami hija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qraba ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibgħatu man Seamless. Allura meta tara x'tagħmel mill-propaganda? Fl-ma sens. Mill-One TV u minn nies bħal Karl Stanjo Navarra pereżempju li dan id-divizizmu, Madonna, il-mibeda. Divizjoni or whatever, nafx. Bnidem diviziv, sewa. Li joħloq divizjoni fil-pajis. Fis-sens li, again, huwa element tal-Partit Laburista li huwa tal-ġiex partiti ta' fimdina. Min huwa nipprova nara n-naħa l-oħra wkoll. Niprofa naħloq bilanċ f'moħħ nara ftit minn naħa l-oħra x'naf qed ngħidli huma. Ma taħsibx li sar żmien jiġri. Fil-parroċċi tagħna stess. Mela dak għamlu bandi ma ħanoħolqu waħda ħanqod nġildu. F'kollox piki jeżistu f'kollox. U il-politika tant infiltrata sew li anke l-każini tal-banet dawk għax blu l-oħrajn ħomor. Noqogħdu ġġieldu. Ġifieri ara kemm daħlet f'kollox il-politika which is wrong fl-opinjoni tiegħi. Mhux hekk. Partikolarment tonqos qed nara jien almenu. Għaxin nisa tiġba, bro. Imma, u partikolarment iktar ma għaddu ġenerazzjoni iktar tiġba. U l-lum tinsiex, l-lum għandek il-verità tkun taf aktar il-lum, Mux hekk. Dak iż-żmien, kollek television radio biss. Jina per eżempju aħbarijiet fuq il-mobile narom, asqat ma noqgħod nara l-aħbarijiet jew noqgħod nara l-Karl. Rispett kollu li skużani Karl, ma ili ma nara il-programm. Toġobni dejjem na iktar kuljum inti. Ma tasibx li s-sar iż-żmien li spiex tal-partiti b'xi mod nikkonvinċuhom li dil-propaganda ħlif diviżjoni u n-nies li mhumiex jirraġunaw bil-mod kritiku li forsi tirraġuna inti li kull ħaġa li tingħat minn naħa l-oħra biex qatt ma ħassir f'moħħ il-partitari dil-kooperazzjoni li kienet isseħħ bejnek u Wayne Hewitt qatt ma tista' ssir. Dejjem fortuna. Jiena dejjem nipprova nippromovijat anke fir-reġjun tista' staqsiju. Kien hemm President Michael Van Gadame qabel issa nbidel u hemm is-sint kulli kien ta' taslima Tony Kirkop. Dejjem sabu kooperazzjoni minn ħati għajjak. Nara li. Le mhux qed insaqsi fuq. Le fuq propaganda. Le in ġenerali dik l-iktar ħaġa ddejjaqni f'dal pajjiż jien. Li ċerta pika, ċerta kattiverja, ma nistax għalija. Imma qed naqblu li l-propaganda żida del pika u l-kattiverja. Ovvjament, għax inti brainwashing qed tagħmel. I mean, jista' jkollu raġun Karl f'kull ma jgħid, I mean, ma m'għandux kamat. ċertu pressure fuq il-nies, I mean mhux qed ittihom ċans. Inti f'dal-pajjiż għandek 80% u qed irtiqis. 80% tan-nies leali kompletament lejn il-partit. Ġifieri għandek da 20% jilagħbu, jew ma jivvotawx jivvotaw naħa jew oħra. Peress li għandek dawk il-40% inti hemmhekk dejjem hemmhekk, il-partit tagħmel l-arja. Ġifieri jista' jagħmlu li jridu daw jafu li jekk jitilfu l-elezzjoni u jitilfu ta' wara ħajtilgħu żgur. Fimt peress li għandek tnejbis. U dik naħseb qed tagħmel ħafna ħsara lej il-pajjiż in ġenerali. Jiena x'nemmen jiena naħseb għax nitkellem bl-iktar mod onest, jiena naħseb Malta għandna bżonn 3 partit. Fis-60s meta kien hemm ta' Pellegrini dak il-partiti kollha, kien hemm iktar serjetà fil-politika naħseb jiena x'inti taf li jekk inti tisgarra bl-ikraħ, ma nerġax tara hemm fuq qatt. Fimt? Kontra Singapore għandek partit. Wieħed monolitiku ilu hemmhekk imma b'elezzjoni jitla' għax hemmhekk dittatorjat, mhux vera.
gidba faħxija. Jitla b'elezzjoni n-nies tantu ma komdi u tantu ma mċerti li da kapaċi jmexxihom li dejjem jivvotaw l-istess bla partit. Ilhom minn ma ħadu l-indipendenza. Vera stran biex hemmhekk disċiplina Imma straordinarja. n-nies ħanajdlek. Jekk inti tidra bid-disciplina, id-disciplina sabiħa fil-verità. Għaliex inti għandek toħroġ darbjat fil-karozza jien, qudiem il-kunsill. Joħorġu 3 min-nies mill-kunsill. It-3 min-nies remew xi ħaġa barra. Ħadhom ħirġin mill-kunsill. Jien kont ipparkjat qudiem il-kunsill, issa tittara dara. 3 wara xulxin. Attiju. Seta, wieħed minnhom qasam it-triq Alla jaffirlu. U rajtu. Ħallina miskin minnu. Taf xirrit ngħid jiġifieri żomma fil-but armija, dik id-disciplina, dik is-sabiħa, sada x'differenza ħadd tagħmellek inti mill-żomma fil-but armija d-dardi. Bla dubju. Dak in-nuqqas ta' disciplina, hemmhekk għax jgħidulek għax hemmhekk tarmi chewing gum mur il-ħabs. Biex qed tiskanta ruħi, hawnhekk mur tarmi trak ġowi, trak madum mbarazz, u ma teħel xejn. B'dak skanta, mela x'tarmi chewing gum mal-art sewwa jagħmlu. Għaliex għandek titfa' chewing gum mal-art tibqa' hemmhekk u ma taqlaħħa b'xejdi. Għaliex? U ma tiegħek kan nitfgħu tiegħi ta' del ta' kulħadd u f'daqqa waħda l-art qisha. Mhux għalhekk qed ngħidlek. U l-keddak biex tieħu biex taqlaħħa. Il-flus li tittom fuq jekk titżomm nadif. Jiena naqbel magħhom dal-affarijiet għalfejn għandek tarmi chewing gum mal-art, sorita. Biex ngħid fuq il- Għax tarmi karta tiknisa u tiġbor, għamma jekk tarmi chewing gum tibqa' lek hemm, mwaħħla di. Tittaqlaħħa bil-xismu għaw bl-istim u l-bambin bissja biex jista' taqlaħħa. U da jaqa taħt l-elenku ta' responsabiltajiet tiegħek. Tindif. Tindif. Għanna problema per eżempju bl-enforcement fuq il-barranin. Għajmin daw li ħorġu l-iskar ġurnata ħażin, u x'nafin jagħmel jum ejjem. Ma sax insibu tarfa. Malix. Meta barrani. Immaġina jien ammur Franza. Mhux immaġina mort. Fit-2009 mort sailing minn hawn sal anke l-Greċja, disċiplina totali, u s-sena ta' wara mort Franza għand il-kuġini tiegħi. Kif rawni ħanarmi karta tal-plastik ħadżbali notfajta ġo garbage ħażin. No, għalli, ndiswa. Ġifieri, għalfej, number 1 hemm multi b'saħħithom, u number 2 hemm id-disċiplina, hemm l-ordni. Issa, jekk inti jaraw lilna tagħmel, allura jiena dejjem qatt attent imbagħad wara fejn armija. Għax qalu li d-darba. Issa, jekk inti tiġi Malta u tara traskuraġni x'ħat tagħmel inti? Mhux hekk Da bħal meta qed ngħid. Tara bil-paving pereżempju, kollox pinna, kollox jixal, kollox da, u qed pejb sigarett. X'ħat tagħmel inti? Tkun f'dal-post, ma tarax kull imkien pinna, ħat tagħmelek popputar mieħ u tiġi fejn jiġi. Doqgħod attent għajt tistemgħux sigaretti. Foss il-pajjiż ħares lejk dak li. U tara fejn tarmih, imma jekk tara kull imkien sigaretti u x'nafin billi kun hemm tiegħi wkoll armi. Dak l-kunċett naħseb jiena. Nemmen u d-disciplina għandha tiġi across the board u l-enforcement ma jaqaf qatt. Għax jiġri għalfejn daw jiġġieldu mal-pulizija, ġieli tisma' każi ta' daqqa ta' pon il-pulizija tkun imdorri inti tagħmel li trid. U għanfajn dej jiġi da u jfaqqaħ ħielek. Tajdu għandu għalija. Qatt ma jkun hawn ħadd. Fehmt x'qed ngħid? Dak id-differenza. L-enforcement nemmen għandu jkun kontinwu il-ħin kollu. U inti toħloq ċertu disċiplina fil-pajis mingħajr ma jrid. Dak li jkun. Barrani per eżempju, naf barranin ħafna. Darba għal ċitazzjoni ħabta r-rabix, taħsib li reġa' mela. I won't do it again, għalli ħadżbal darba. Ġifieri, qed ikun effettiv imma. U hemm toħloq deterrent fil-persuna stess biex ma jerġax jiksar il-leġi li jkun keser. Ekku. Naħseb ukoll tiġi naqra mill-politiċi, però din li hawn nuqqas ta' disciplina meta tiġi l-elezzjoni u mhux meta tiġi l-elezzjoni biss, li jgħidulek il-politiċi sentuk aħna għajla tisma' politiku jgħidlek aħna ħansentuk XYZ, aħna ħansentuk pereżempju jenna is-saħħa b'xejn. Imma inti xbin mhux tikolli għandna fast food kuljum sewwa u forsi darba kuljum murim xina jekk jogħġbu. Qatt ma jkollok din it-taħdida dejjem il-privileġġi mingħajr l-obbligi li jmorru ma dawn il-privileġġi. U naħseb dik hija parti spex ta' għalija mument emblemiku ta' dan kien meta l-ewwel fi żmien il-COVID mela sewwa. Ngħid għalija jien u familti meta oriġinarment faqqa l-COVID
biex konna noħorġu, konna nitlu fil-karozza. Immorru naqsmu l-pajis, kolla bil-maskri, jek it-tifla miskina, jek tara tifla uħra tmur tkellem għalli qalbi jgħalaw. Di jaf traumatizzajta di tifla, dak tifla ta' fur, u għet t-prova t-spiegala ma tistax tilab ma tfal uħrajn, għax bħalissa u xaħġa fl-arja li nafu niblawa u ma nafux jekkux ħammutu. Tamel dal-eżerċizzju kollu għal xhur sħaħ, jien nejx għanna f'appartament daqs gabuba, jgħaddi kollox, inti rispettajt il-liġi, ħafna uħut ma rispettawx il-liġi, għala u multa, jgħaddi kollox u naħfru l-multi. Xettajli, id-darba li jmiss għanna orġa nagħmel mux għalla rejf. Naqbel miegħek. Sorry, ġed bil-barru. Anzi, jiena kontu wieħed minn dawk li bat lilu ma tagħmel multa ta' 1,000 euro jekk tinqabad barra mill-kwarantina, eċetera, tlu b'1,000 dawl barranin li għawlek 4,000, 5,000 fix-xahar. Ma sa tagħmel xejn. U fatt kien żieda l-għada. Għamela 3,000. Jiena ma jiġux nies jgħidu l-ismu l-aġitazzjoni fejn kont. Jekk kollu raġun, pereżempju, one fine day qabdu il-bus lane tax-xatt. Mar il-3 wardens u jfaqqu ċitazzjonijiet. Ximmitej ċitazzjoni. Meta ma setaw xijatu għax kienet sospiża dil-Marelli Basley. Entom kollha, għax kellhom raġun. Kieku ma kellhomx raġun, kon għidlhom forget it. Ankella kif ħatalmu l-poplu, jiena bħalek naħsebha, għamel żball. Anka di tal-liva, naħseb tajjeb. Jien toġobni ħafna di tal-liva. U mhux liva jmin qed timponi, ġifieri irridu nbijgħu b'tali mod li aħna ħanamluha biex it-tifel u t-tifla tiegħek ikunu kapaċi jaffrontaw il-futur, mhux jibqgħu tfal. Mela. U tdaħħal, ġifieri, għax da mhux ħatibathom jispara u mhux ħatibathom l-Afganistan u jmorru għall-gwerra daw, ġifieri, però jgħixu ħajja militari, sena or whatever, jien toġobni ħafna u għagġili għatta ta' pubblikament mhux tradizzjonijiet din dejjem issiru inti meta fi-żmien Sparta kienet. U tkun qed tagħti servizz il-pajjiż, ġifieri inti tajt f'sena f'ħajti tajt servizz il-pajjiż. U din hija Ikunu iktar patriottiċi, ħafna affarijiet hemm benefiċċji kbar taf li puntajt l-ewwel lejja li inti miż-żorija tgħaddi għal l-sirraġ għall-argument. Hemm ħafna ħwejjeġ li ġili qrajt li pereżempju fi żmien Sparta jew anke sallum il-Massaj tal-Kenja biex inti ssir raġel trid toħroġ waħdek u toqtol il-jum bażikament. U mbagħad tiġi aċċettat bħala raġel. U f'ħafna mit-tradizzjonijiet, ħafna mill-kulturi, dejjem kien hemm dal-mument fejn tifel ikollu jwettaq xi ħaġa diffiċli, komplikata, u minn hemmhekk isir raġel. Aħna partikolarment bħala rġiel naħseb dik m'għandniex maċċanna il-mara meta jibdela il-menstruation isa minn hemmhekk bioloġikament tifhem. Matura. Hawnhekk immaturajt, hawnhekk sirt mara jiena nista' nikkonċepi whatever. Imma għall-irġiel dak il-mument fejn tgħid jiena issa minn hawnhekk gradwajt. U naħseb li partikolarment għall-irġiel naħseb hija utli ħafna li jiddixxiplinaw ruhom anke għax bħala istess maskili għandna aktar proklività għall-aggressjoni, titgħallem dik l-aggressjoni fejn għandek tpoġġiha biex ma tagħmilx affarijiet stupidi u anke naħseb hemm bżonn f'dan il-pajjiż nifhmu wkoll kif il-ġeneri għandhom jitrattaw wieħed mal ieħor ukoll, forsi tista' tkun parti minn dan il-programm kollu, però naħseb id-disciplina u anke li jkunu patrioti li mhix ħaġa li s-soltu x-xelluk jħobbu jitkellmu dwarha is-soċjalisti. Veru, ma jiena patriot insirtajt. Jien nemmen fih, ġifieri il-nazzjonaliżmu sa dak il-punt nemmen bih, ġifieri naħseb li fl-aħħar mill-aħħar intrid tħobb il-post fejn tgħix inkella ħatimxi fuq spiexna. Bil-fors. Ovvjament, needless to say, għax naf li fil-kummenta jaqblu, l-nazzist, ovvjament, hemm limitu sa fejn tħobb il-pajjiżek mhux qed ngħid għandna l-askapitu li tobot il-ħaddieħor forget it. Ma nkunux ignoranti. Inħobb il-pajjiż li rridu ikun ħafna ħjar milli hu. F'kollox. Issa, ħammur fuq il-mikrokozmu, għalija l-gżira, kif qed tħossok għal bżonn pawża jew
Tajjeb ta' Tajjeb inkomplu? kif trid. Faqajna. Mela, jiena gżira nara ħafna bħala isa mikrokozmu tal-bqija tal-pajjiż, fis-sens li intom kelkom population boom pjuttost Enormi. drastika, enormi. Ġifieri By inti- 50% u mhux xejta. by 50% f'7 snin. Mill-15 sitta. I mean, 22 għedna kif dejnija. Eżatt, ġifieri f'6 U snin. f'nofs bdejt jien. Jina, meta bdejt jien meta saret l-elezzjoni fil-15, għet nitkellem sal-bidu ta' dis-sena, l ħareċ il-numri. Minn 8 għal 12,000. Minn 8 U dejjem 12,000. 8 kien, ġifiri ċekkjajt għand il-popolazzjoni minn 93 sa' sissa. Jilabt 85, 82, 86, taf kif? But minn 2015 sa' 21, ġum sploda. Sploda. Mux ta' 21 insomma, qabel, għax għajmin il-Covid naqas umbat. Fraction ta' ġifiri. Ġifieri xorta għadna madwar 12,000. 12. Ma sa' 19, ġifiri għed nitkellmu 4 snin, sploda. Sa' l-elezzjoni ta' wara eżatt. U xefet kella fuq il-lokalità? Fed kbiru. Ġifiri, daw ħafna minna ma kun għadhom żgħar. Daw il-barranin ġiex u hemmhekk. Sfortunatament naħseb jiena f'Malta. Daw l-4,000, skużani, daw l-4,000. 8,000. Le, mela kellek oriġinalment 8,000 gżirjan, 8,000 ħafna Gżirjan. minnhom gżirjani Maltin sa ngħidu, il-maġġoranza. Daw l-4,000 issa. Mux 4,000? Kollha barranin? Le, mela, konna 8,000. Sewa. Tajjeb. Popolazzjoni żdiedet għal 12, però l-Maltin naqsu b'4,000. Ġifieri hemm iktar barranin Għal kull Malti hemm ġiex barranin. Bid-doppju, fil-gżira. 100%. Din hija realtà li hija perpetwa ruħad fil-pajjiż jew unikament fil-gżira? Gżira, Minħabba mod l-gaming, speċjali, għax għax hemm ħafna, l-iktar, il-barranin fej joqogħdu l-iżjed. San Ġiljan, Gżira u Sliema. Sliema forsi San Forsi Ġwan. l-Imsejda u San Ġwan, ma fl-erja tagħna. Sewa. U l-Gżira, l-iktar li hemm, anke dal-bini li qed jitla' kollu catered biex jikruhom għal tal-gaming. Ġifieri, tkun sitwazzjoni inti, ħader il-Knisja fejn l-ispiżerija hemmhekk, toqgħod hemmhekk u ħallef barranin ma jgħaddux. Ix-xatt l-istess. Il-Maltin stess jgħidu li issu sirna ximkien barra, għax min barranin bistara. Barra ġifieri hija xi ħaġa li tħossa, anke ta' Sliema nimmaġina. Fejn noqgħod jien ta' Sliema wkoll kważi unikament nies barranin iltaqa' magħhom, anke l-ħwienet sa tal-merċa ġifieri uħud minnhom barranin li mhux ħaġa li ddejjaqni, onestament. Qassjena. Però mbagħad għandek ċertu kif taqbad tajt, ċertu Iktar ċirkostanzi. tal-influss li sar f'daqqa. F'daqqa, dejki. Ma tawhomx xans lin-nies, kan ndrawhom għall-ewwel. U kienet kolli ċirkostanzi x'da titqis inti. Immaġina għandek koppja anzjana ġod id-dar u ma ġebba. Hemm 7 flettijiet bil-barranin. Tafx kif huma l-barranin jagħmlu parti u ta' ċerimonji. M'hemmx kif taqbad tajt. U kont għamilt artiklu fil-fatt fuq il-Love Malta fuq hekk. Dis-sens ta' komunità spiċċa. Issa jiena ta' kont żgħir jiena gżira kont inħobba mhux biċċa jdejjem il-knisja u narmaw u nseggu nisbgħu it-travi tal-qniepen konna mġinen dak it-tejp, ġifieri mdendlin hemm fuq. Ġifieri qalbi qed hemmhekk. Però bej dak iż-żmien u llum nara distakk enormi. Ġifieri m'għadx hemm dak is-sens ta' komunità. Anke l-festa pereżempju il-marx ta' filgħodu ħansemmih. 4 min-nies. Qabel kien ukoll ħafna tal konkurrenza. Lollu kienu kun mifuħu kullimkien. Fimt, ġifieri ħafna mill-Gżirjan telqu, sfortunatament. U Manuel Island għamlet impatt kbir, ġifieri. Għax jiena niftakar ta' konna tfal. Il-Gżirjan kienu jħobbu l-Gżira, għax kienu jmorru Manuel Island fis-sajf, għamin kien hemm rabta mal-post. Kif għalqulna hemm, ħafna minn nistelqu, ħafna. U baqa jitilqu. Fimt, sa li fada l-orrajt. ħadu pjaċir bija, ma ħafna minn nies. Anki anzjani, per eżempju, mux il-lum li ta' miftuħa ma 10 snin ilu, il-lum għazna fl-ħemmu. Allora għanna aging population, ġifiri minn daw l-4,000 li fadal, najdlek 3,000 minnu koll anzjani li fadal. Jistennewhom li jitilqu biex jitellawhom ukoll. Jina għalhekk kont inħossa li jom ħabba l-construction għalhekk kont nħodha kontrihom, Ebdi, ma tinsiex li għandek l-anzjani u n-nies ma ġembek.
Fimt ħafna kienu jċemplu li jibku ħafna anzjani msiekan xi xtort ittihom, mela daw għamlu ħajjithom jaħdmu jħallsu l-bolol u l-imbarazz. Issa kif ħadu l-pensjoni għandhom dal-istorbju x'nafien, taf kif? U kienet iddejjaqni dik, għal-żajr inħoss jien, nirrispetta l-businessman, pero għal-żajr li ktar inħoss għalih qiegħed hemmhekk. Daw bnewa l-gżira, bażikament, is-soċjetà ta' gżira huma bnewa u issa. Mhux hekk, u ishom issa dajljut jahom kien ġew bla saħħa spiċċaw f'bitoranza ġew l-gżira, daw kollha narhom jiena u tħoss għalihom dan nies u l-gżira qatt ma rid narajek jien, fl-ebda mod noħolhom għal tispiċċa hekk. Mela, ħanieħdu pawza żgħira l-ġlura nixtieq naqbala fuq dan il-perjodu ta' tranzizzjoni li għaddejja minnu l-gżira, xi fisser f'sens ta' anke kriminalità, jekk hemm xi iktar droga, x'inhuma l-affarijiet pożittivi speċjali dil-bixra kosmopolitana ġdida li ħadet. Nixtieq niddiskuti għax inħoss bħalmat li l-gżira hija mikrokosmu li tirrappreżenta l-bqija tal-pajjiż. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Konna nitħattu fuq il-gżira l-esplużjoni fil-popolazzjoni dal-eżodu li ma kellix ebda idea dwaru li 4,000 gżirjan telqu mill-gżira u ġew minn flokhom 8,000 barrani. X'tib ta' problemi qed joħolqu dawn l-affarijiet? Problemi ta' kriminalità żdiedet il-gżira? Kriminalità naħseb żdiedet żgur. Mhux inti l-barranin ġibu ħafna affarijiet magħhom, żdiet is-suq ta' droga żgur. U apparti minn hekk ċertu disrispett lejn in-nies, jkollok familja bit-tfal, anki ċertu riski. Jekk inti xtrajt appartament tal-argument fit-tieni solar u fuq hekk krewħ u hemm 6 minn nies, u jkollok ġi tfal żgħar titraqqadhom fid-disa, daw ta' fuq hekk iddeċidew li jagħmlu parti jistidnu n-nies u jkollok burdel sieħ. U jkollok ħafna rapporti niċemplu lejli fid-disa bil-lejl għara x'ħatamel batilna l-pulizija x'ċempilna ma ġewx. Biex iwaqfuhom għax irrid norqod u max-xogħol għada, ġifieri mhux wieħed jew tnejn, ħafna. Għalfejn ma jmurrux il-pulizija? Jew jirċievu ħafna telefonati ma jmorrux il-verità u jiena x'jgħidu lin-nies qed ngħid, jekk inti daħlitlek dak l-eżodu kollu ta' barranin, ikollok tiżid il-pulizija. Ġifieri anke l-kummissarju ma daqat ma kelli kuntatt ma ta' qablu, u nċempillu darbtejn fil-ġimgħa, ngħidlu isma' ara x'ha tagħmel u bat in-nies. Laqassa, għax hemm bżonn isir petrol. U kien hemm żieda? Mhux biżżejjed kienet però. Il-verità. Issa suppost mill-ewwel ta' Jannar kellu jkun hemm il-community police. Għax inti il-fatt li tara pulizija fit-triq miexi joħloqlok deterrent, tajt hawnhekk ikun hawn barra ngħid hawnhekk ikun hawn-pulizija, noqogħdu attenti. U il-kriminalità ma unikament mill-barranin żdiedet? Mill-ġiġtaħax, x'ħadd irid jikkejter jad-domanda li jkollhom daw in-nies, u ġifieri naħseb Maltin l-oħrajn ma in any case. Meta jkollok influss kbir ta' barranin ma tkunx preparat għalih. Ħajkollok minn dawn l-affarijiet. Barranin maġġor parti tagħhom għadhom żgħar, qegħdin barra mid-dar. Jaraw forsi li hawnhekk hawn daqsxejn laxk. Allura dak li jkun jgħidlek isma' hawnhekk m'għandniex problemi. Fimt? Tmur barra inti pereżempju Franza. Franza ħanġib għax iktar post li mort frekwentement. Tmur Pariġi u tara pulizija tibda tħares liħ. U inti automatically tajt hawnhekk tittobdejja l-liġi. Subconsciously tara lejlu la tarmi mal-art la ħaġa xek jaqbdek tiġi fit-trabil. Għax turi dik is-serjetà. Jien ma pretendix li jkunu bil-machine guns fit-toroq. Imma tliż da xej preżenza tal-pulizija. Hija importanti kemm li hemmhekk qatt ma nsertajt pulizija passiġġaw fit-triq. U inti qatt ma tara pulizija tajt hawnhekk. Inti tlabthom? Tlaw żgur, fil-fatt semmewhom fil-budget li ġejjin, tista' ma rajthomx, jalla narhom dal-waqt. Fil-budget l-aħħar wieħed? Fil-budget l-aħħar wieħed. Kemm ilu? Novembru u Ottubru meta jkun. Suppost kellu jibda fl-ewwel ta' Jannar li jkun il-community police ġol gżira. Ġifieri kollok preżenza tal-pulizija fit-toroq, naħseb hija importantissima. Għax turi li hemm l-ordni. Sewa. Xi għajr il-pulizija, il-petrol, il-food petrol, eċetera. Hemm affarijiet oħra li
taħseb kunu strateġija tajba biex il-problema tal-kriminalità, taż-żieda fil-kriminalità tiġi indirizzata? Aħna minn ta' konsil qed nipprovaw nagħmlu kameras. Bdejna implementawhom u rridu nżidu ħafna iktar per mhux tagħmel kamera f'kull triq. Ġifier bil-fors il-pulizija jkun hemm preżenza tal-pulizija. Kameras nagħmlu fil-hotspots biex niftehmu biex ikun nafu li għaddej u da joħolqulek deterrent fil-open spaces, pereżempju fil-ġinien għandna fil-pjan li nagħmlu f'dal postijiet fej trid li jkun hemm sorveljanza ħa nagħmlu kameras, però il-preżenza tal-pulizija għalija jiena hija aħjar mill-kamera. Għax il-kamera jista' kif tajti bislek ħoddu ma tarax jagħmel xi jagħmel. Però jekk inti kollok preżenza fit-triq, jiena naħseb li tgħin ħafna. Hemm diffikultajiet oħrajn l-Gżirjani qed jesperjenzaw jew li l-lokalità tal-Gżira qed tesperjenza minħabba dal-influss ġdid ta' nies. Bħalma l-ewwel nuqqas ta' komunità. Nuqqas ta' kif taqbad tajt. Jekk tmur l-imqabba l-argument għax semmejna l-imqabba l-ewwel. Hemmhekk il-maġġoranza Maltin. Allura hemm dak is-sens ta' komunità kulħadd jaf il-xulxin kif taqbad tajt. Issa isu il-Gżira ġiet, semmejta f'gazzetta x'kienu saqsewi lid-domanda. Isu ħadd jgħix ar-rasu, pereżempju, mort nagħmel kont qed nħabbat ftit bibien qabel l-elezzjoni li għaddiet u kien hemm barranija, tilhom di Mejer. U don't care, telet lim. Ġifieri, m'hemmx dak ir-rispett u naħseb nuqqas anke tal-gvern, pereżempju. Il-kirjiet, issa l-kirjiet irridu jiġu reġistrat il-housing, tajjeb kien kont ninkludi ħafna l-kunsill fihom daw ħalli barrani li ġijaw jgħidlek mort il-kunsill, reġistrajt il-kunsill, u jaf li jeżisti awtorità. Fimt, jafu li jeżisti mayor, jafu li jeżisti local council. Hemmhekk ħafna mill-barranin qas jafu, qas idea m'għandhom, jiġu ġili għal ċitazzjoni jiġu jħallsu qas ikun jafu fej. Jitilgħu fuq insertom hemmhekk jien. U anke fejqiet ma jgħinekx, Ma jgħinekx, ma jgħinekx. Ġiri jinsa dal-għodu ma konx naf, fejqiet il-Konsil Lokali tal-Gżira, kont semmur ħdej il-Poliklinik. Isu hemmhekk iċ-ċentru. L-unika misraħ żgħar kom hemmhekk, isu hemmhekk iċ-ċentru jmur kollu. Qabel kien ħdej il-Knisja l-Kunsill, bib ma fejn konna qotien qabel. U kien iktar ċentrali. Xistra anka set nifhem xettajt fuq il-misraħ tal-Fortizza x'anka il-Knisja m'għandix misraħ. U kien pjanate. X'kien pjanat? Li jkun hemm pjazza qudiem il-Knisja. Mbagħad inqala u spiċċa imbena bniddik id-dar li hemm qudiem il-Knisja. Hemmhekk suppost kien diżenjat pjazza rajt il-pjanti antiki ġifieri. U meta nbena hemmhekk imma? 60s. Imma l-pjan kien li jkun hemm pjazza li tinfet ma' triq l-oħra ma fejn għaddejna dal-għodu. Stakar? Hemm dak il-ħajt antik hemmhekk kellha tiġi qudiem il-Knisja, ġifieri kien kollu miftuħ, kien tkun bellezza. Żgur. It-suntir imdaqqas? Suntir imdaqqas imma kien ikun sabiħ li kollok pjazza qudiem il-Knisja. Baġġara li ġara u spiċċa l-pjan kollu. Dal-għodu għat l-istorja ta' waħd mara Gżirjana. Qasim il-Gżira fil-verità. Mela, kienet ġid il-mara, ilu naħseb issa sentej tlieta. Ma għat li għandi bżonn inkellem xi ħadd li lest li jgħinni. Għat li għandi 4 tfal żgħar, 4 bniet, għalt li għat noqqot għawara, kont naffejtu għagġi li għaddejt minnem u jisalmu li pal speċi, għalt li ma dejjem stħajt inkelmek, għalfej pal speċi. Għalt li għandi problema kbira, għalt li irrit waqqa l-post, jgħaj kolli nitlaq, għalt li għat indur Malta kolla biex nsib nikrim ma berba titfal żgħar ħadd ma jtikrili. U għalt li għannu rik xi ħaġa, għalt li mhux ħadd gostarom. Tutturin ir-ritratti insomma fejn kienu joqogħdu ġo garax, basement. Tila l-Marja ma duffi, u tħassartu mal dat-tfal, tila ngħidlek. Tila ħankellem il-xaħat, għalli jaħfirlu Slupi, ħabib tiegħek mill-Gżira dak. Slupi semmeħ Marku. Semmeħ Marku koll, eżatt. U ċempiltlu nsammetlu kif ħanamel għandi il-biċċa għalli s-sanlaq ma xaħati. Mort inkellem il-xaħat il-Ministeru tal-Housing. L-għu ngħidlek li qatt ma tlab xejn. U li kieku daw m'għandhom xaġu mhux ħaniġien. Għatlu ma daw, każ ġenwinissimu, għatlu disprati, għatlu u ritnejnhom jien. U għalli u rejtu l-rabjat, għatlu għara kif sa tagħmel. Għatlu ma jinteressanix mhux ħatajdli le, għatlu rrid naqdiju. Għalli problema waħda għandna, għalli m'għandniex fid-distrett. Għatlu ġifieri. Għatlu jiena li qed sattihom l-melli, għatlu ma jinteressanix mill-vot tagħhom daw ta'.
Għatlu jina, laqwa li kolla metlu dak soddisfazzjon, mux li nakwista ġiġ voti bġiġ kemmem. Pluti jom il-melliħa, jow għawdex jek trid. Ma interessani ġbarra slejja. L-għu għat li nisma jitkellemek, plu dak soddisfazzjon. Fil-fat, ta' umu ċemplit li għat li għasnaf kħan għabod ringrazzjat, ma bċafet ringrazzjani, ta' dak inti għamilt xolok li ġajtajt li jina d-dmir tijaj u li najn nisbħalek. U soddisfazzjon da' skek urbaħt lotterija li dew familja bitfall kollox ħepillhom li għandhom saqaf fuq rasu. Dak is-sabiħ. Dak is-sabiħ tal-politika, xejn ma jtini iktar soddisfazzjon milli ngħin il xi ħadd hekk. Xejn. Ila dil-ġrajja li ġed. Xi 3 snin ilu. U għadek tiltaqa' ma' xorta ta' problemi. Kon hemm. Ġieli ma jkunux, fil-fatt kontent ma' oħra kellha tifel disabled miskin u kontenta wkoll. Ġieli kun hemm m'għandux raġun, ngħidlu sma' hemm ħafna każijiet għar minn tiegħek biex il-verità. Jiena neħu pjaċir minn jgħid il-verità, u n-nies ngħidhom il-verità. Jekk m'għandekx raġun ngħidlu jiena nitkellimlek, però naf biċċert li hemm ħafna nies għandhom priorità aktar minnek u mhux se jaqbżuhom biex jagħtu lilek. U da m'hemmx jiżbaħ mill-verità, u dak li jkun japprezza, jgħidlek ma daħħaqx bija da għatwedni fil-vojt. Kont se nsaqsik xi tkun reazzjoni. Le, nies japprezzawha. Fil-verità, tistenna. Issa naf li ħajkun hemm ħafna iktar djar qed jibnu l-ġodda, bl-msejda u postijiet oħra insomma, u naħseb ikun hemm. Però at this stage hemm ħafna prioritajiet iktar importanti mill-każ tiegħek. Rajt żieda f'daw il-bżonnijiet? Li ġew għandi mhux daqshekk. Hemm każijiet, ġifieri mhux m'hemmx imma mhux daqshekk li influss ta' każijiet ġodda, mhux daqshekk. Li ġew għandi issa forsi marru ħadd ieħor, però li ġew għandi mhux daqshekk. U apart il-bidla fil-popolazzjoni, inti trabbejt il-gżira? Imwielet il-gżira? Kollox. X'differenza tara fil-gżira minn? Ħafna. Number one, jiena l-gżira nafa kollim kien ġiex solari. Kien hemm ħafna iktar arja karozzi mill-inqas jien il-ħaqta li nlabu fit-triq. Nġru bir-roti ħadd ma kien jibża mill-karozzi li tarhom il-karozzi dejjem niġru barra konna. Anke b'morru l-ġnien pereżempju, qas konna nibżgħu naqsmu t-triq u morru l-ġnien, insomma ġara xejn 10 snin, 11 sena dejjem niġru barra. Illum mit-tfal tiegħek żgur mhux ħanafdhom jiġru barra. Number one, il-karozzi, sfortunatament il-karozzi, għanna pajis dizenja tal-karozzi, ġifiri li bnidem imur jimxi, jisek tittamel dak l-effort, mux ixtuħu pjaċir tmur timxi, u dik naħseb rridu nindirizzaw. Per esempio, l-gżira, għadni għasettilek di. Għat namel master plan. Forsi posti toħra ma jemlux, ma jirrit namel master plan. Vizjoni tijaj. Il-vizjoni tijaj li karozzi fit-toro ma jparkjawx iktar, għatta kamil darba, hemm ħafna nies li kellimthom toġobu. Li jkun hemm biżżejjed car parks li jibilgħu il-karozzi kollha. U l-karozzi jipparkjaw ġoda l-car parks. Aħna on street parking għandna 5,000 il-gżira. Issa jekk isitt tal-università. Il-Blue Sisters, il-Blue Sisters hemm fuq kif tidħol għal-bit ta' fejja tal-Blue Sisters, żammit klep illum. Sawa hemmhekk hemm biċċart li sta jsir car park ukoll u l-ground tal-iskola tal-primarja Slima Road kif tidħol, ġifieri għandek fl-entries kollha, aħna l-ak li għandek fejn tagħmel car park. Plus li Manuel Island ħajkun hemm ieħor ukoll. Jekk tgħoddaw kollha f'daqqa, jixorbuhom il-karozzi kollha. Tajjeb, twessa l-bankini kollha li jgħaddu, il-karozzi jgħaddu minn ikollu l-garaxx, kollu l-aċċess ovvjament, u jkollok fejn iddaħħal is-siġar kullimkien. U inti toħloq ambjent, naqqas il-pollution b'ħafna. Jina nsemmi l-ekru darġan, namlu testijiet, namlu proġett tal-Unjoni Ewropea fuq hemmhekk. Għandna xebat għaw xajdulhom sensors bħalissa li jkejlu l-pollution, qed inkejlu l-karozzi li jgħaddu minn hemm. Il-pollution hija xi ħaġa allarmanti fil-verità. Ma jistax wieħed jagħlaq għajnejh u hemm in-nies joqogħdu jiena mort house visits hemmhekk, il-portieri, l-ħajt iswed. Ġewwa. L-exhaust, hemmhekk jgħaddu eluf bar ta' karozzi kuljum ta' qastieqa, anzi kif irranġajna l-lights issa. Għallin majna sidda, għax qabel kienu ġiex lejn zibqaw, issa qegħdin hemm erba. Ġej mill-imsejda, minn ta' Slima, minn Slima Road u minn isfel.
Waħda. Qabel kienu, il-main road, t-nej fl-imkien, l-ummi t-dur law, la jrid iġdadilu, jaħbtu xbit, u da ġurnata sħiħa ġifiri, kont ikun fl-uffiċċju, hemmhekk li fda. Xinti hemmhekk qiegħed fil-fatt l-uffiċċju. Minn fil-rodza fil-għaxija li fda ma tismax. Il-menu dik neħħajni għamal ammont kbir ta' karozzi li għaddin hemmhekk huwa ammont kbir. Unti titqis, iktar ma nollu l-bin il-fuq, l-egżost ħajb għalek hemm, mhux ħajjimxi. Ġifieri, di problema li tiġi indirizzata. Ġifieri il-viżjoni ta' gżira tiegħek li jaqbdu daw tlet inħawi jitrasformawhom f'car parks ħalli jkun hemm inqas karozzi fit-toro, il-bankini jitwessaw b'konsegwenza. Ġifieri pereżempju ħajkun hemm toro li bħalissa jieħdu iktar minn innaf żewġ karreġġati u jonqsu l-karreġġati. Per eżempju, Rudarġani jagħtu way bħalissa. L-idea tagħna hi li tiġi one way l-isfel. Mhux peress li hija niżla. I mean, ma tagħmilx exhaust, l-ar it-tela. Dik il-biċċa hemm fuq l-ar. Mbagħad għandek il-lights pereżempju, jekk inti tagħmilha one way, telimina l-lights kollha. Mhux inti xiġri, tieqaf mal-lights, toqgħod hemmhekk tistenna sakemm jeqleb exhaust għaddej. U tifika kull mem, dik il-verità. I mean, anki jekk timxi fit-triq, jew tiftaħ it-tieqa, meta niftaħ it-tieqa tal-Kunsil biex npejb sigaret, pereżempju, jekk tħossha dik il-longa, jekk ta' duħħan, I mean ta' exhaust, dik is-sħana. Anki pereżempju, il-karozzi. Il-karozzi fit-toroq għax is-sħana. Il-karozzi jkunu 70 degrees ta' mhux ċajta ta' heaters ikollok il-karozzi parkjati, heaters, għax huma jassorbu dik ix-xemx, għandna xi 70 degrees kemm ikun qed jarmu ġifieri. Żgur. Ġifieri għandna apparat għamlu leja hekk so laser u jkejlek il-temperatura. 70 degrees, 75 ikunu mhux ċajta ta'. Ġifieri heaters fit-triq għandek. Sekk inti daw tneħħihom u tdaħħal is-siġar minn flok. Is-siġar jikkuljawlek, ġifieri. Hemmhekk irridu mmorru, jiena nemmen u apparti li jtuk l-ossiġnu s-siġar. Ġifieri jassorbu l-carbon dioxide u jemmettjaw l-ossiġnu. Fil-fatt il-pjaneta lek qed tisħon għax l-ammont ta' siġar globally qed jonqos. Kemm qiegħed avvanzat dal-pjan, speċjalment bħalissa qiegħed titħaddet ma' xi periti ma' qed tagħmlu l-analiżi. Eżatti. Wieħed mill-proġetti tal-Unjoni Ewropea pereżempju huwa software li ikejjillek il-karozzi u l-traffic li għandek u tgħidlu isma' jekk hawnhekk nagħmluha one way. X'ħaj affettwali. U jaħdimilek, jiġifieri b'algoritm jaħdimlek x'piece ħajkollok fuq toroq oħrajn. Ġifieri dan ovvjament tik informazzjoni tajba ħafna biex inti tkun tista' tiddeċiedi x'dan nista' ngħid minn għada nagħmilha one way u darġan ma nafx impatt ħajkolli. Fimt? Ġifieri tajjeb li jkollok strument li jgħidlek isma' jekk tieħu dik id-deċiżjoni ħajkollok daw repercussions.Ħalli meta tieħu deċiżjoni toħodha sew mal-ewwel mhux toħloq chaos u mbagħad terġa' kollox kif kien. Kif ħafna drabi jiġri. Dik l-idea. Mela, ħana laqgħu dil-parti. Missa nagħmlu l-parti ta' ismu qabel kien jisma' fil-qosar sa jisma' l-patruni staqsu, eċetera, eċetera. Di parti biex ta' mistoqsijiet, dawn ħajkunu mistoqsijiet li ħajstaqsu l-patruni kif ukoll Adel għandha xi mistoqsija. Jaf tinbeċċi mistoqsija li wkoll li ġeneralment tmur lil mill-bqija tal-kontenut li konna tħadedna fuq il-lejla, il-patruni jistaqsu, ġib lilna minn Browns Food Intolerance, mill-Browns u li jagħmlu wkoll Food Intolerance tests, jilab nidem li nħobb nkun naf ħafna ġism rajtna l-ewwel hawn niklu ċija sejdu sabaħla qabel ma ġejta u għamilt saqbattaw dil-moda tal-plunges għabbad li mark, bażgħent mult tagħmel sauna u mbagħad mur taqbes f'xebal sabbanju l-makkisa. Nisib tajb, iżidlek xi 6 sigħat enerġija li kull darba tagħmilha. Insomma, ma qed niddevja. Il-Browns jagħmlu food intolerance tests li jistgħu jgħidulek biex jekk hemm xi xorta tajjeb kelli ma jaqbilx miegħek. Tajb tkunu tafu li kultant tkun artiklu ċertu affarijiet li ma jaqblux magħkom, forsi ma tindunax mal-ewwel għax anke il-konsegwenza ta' dak li tkun kilt ma tħossix mal-ewwel u b'konsegwenza tkun nafu ġieħ ta' ras, sossok bloated, ġembek juġak, eċetera, eċetera. Għal daqstant, jekk għaddej minn dan ix-xorta ta' problemi, tajb ta' duħa ta' Sant il-Browns jagħmlulek finger prick test li ma sebnilux terminu Malti għalih.
jitaqbulek subajk, jgħadulek id-dem u jkejlu spiex ta' ċertu ma nafx minix għanna minna ta' xjentist. Imma bazzikament jgħidulek f'temp ta' sija, jgħidulek isma' inti għandek intolleranza għal din ix-xorta dan ix-xorta ta' ekel. Ħana bżu issa għal mistoqsijiet tagħna tal-patruni tagħna. Mela, kif radi Marija Gawċi Madonna? Mela, Marija Gawċi saqsit. Kif iħossu bħala soċjalist, ma li għaddejnija, bħala soċjalist jimmilita f'partit bla ideoloġija. Tħoss li l-Partit Laburist huwa bla ideoloġija fil-moment preżenti? Li mhuwiex estrem soċjalist li forsi kien pro-business forsi żejjed, nħossu ovvjament. Komplinti. Forsi hemm daqsxejn żbilanċ, verità. I mean, X'tixtieq tara fil-Partit Laburista? Kiku għada inti kont il-mexxej tal-Partit Laburista, l-imdirezzjoni timbuttaħ. Ara, l-ewwel ma nagħmel li nara lill-familji fejn semmejta l-ewwel liġi tal-familja l-indirizza. Għax aħna l-iktar ħaġa importanti fil-pajjiż x'inhi, fl-aħħar mill-aħħar, il-bażi li għall-familja huma n-nies. Semmi liġi tal-familja, sfortunatament, bl-impatt ta' x'qed jiġri llum separazzjonijiet u tfal ma' mhux ma' missierhom dak l-affarijiet kieku l-ewwel ħaġa ovvjament li nirranġa. Jista' jkun hemm sitwazzjonijiet, liġijiet li huma adattati ħafna llum. Qabel pereżempju kellek il-missier jaħdem u l-mara d-dar. Allora x'kien jiġri? Il-mara kien ikollha it-tfal magħha kienet tihom l-edukazzjoni, llum differenti l-istorja. Llum il-pressure stand żdiedu. Li biex jisseparaw il-mara u r-raġel, daqs ta' tsilma fil-verità, u tikonna ħafna separazzjonijiet allura li ġiet irdu jkun ikkejterjaw għal dak li huwa għaddej. Per eżempju, illum x'jiġri, illum tmur il-mediation, ikollok il-ġiex avukati jattakkaw il-xulxin, u għajmin, kulħadd jiġbed il-ħabel l-emmula u t-tfal jisnu fin-nofs, u tikunaw ħerba fl-opinjoni tiegħi. Manteniment, it-tfal mal-mara u l-missier jarhom 8 sigħat fil-ġimgħa pereżempju. Mentri kieku jiena nagħmel assessment tal-ġenituri jekk huma t-tnejn fit for parenting, 50-50, titlaq minn hemm. Dak hu l-bażi ħalli inti bniedem ikun jaf li l-ar ħaġa se tagħmlu bniedem iżommu fl-inċertezza. U ħafna minn nies qed jiġilhom hekk. Mbagħad għax ikollu depression il-missier, mhux ovvja li jkollu depression jekk dan ma jafx jekk il-qorti ħataqtaħħix kontri tfal jispiċċa jarhom 8 sigħat fil-ġimgħa. Dik l-ewwel ħaġa nirranġa, ġifieri dik hija l-priorità assoluta fl-opinjoni tiegħi. Ma jekk il-priorità hija l-familja, ma tasbx li d-direzzjoni l-ewwel qabel kollox għandha tkun biex daw is-separazzjonijiet kollha li qed nitkellmu dwarhom jonqsu. X'taħseb li qiegħed iwassal għal daw is-separazzjonijiet kollha? Naħseb qabel kollox huwa l-pressure kbira li jew. Li ġej minn? Il-pressure, l-għoli f'kollox, u għajmi proprietà biex ixi proprietà tissalla pal-ħajtek kollha biex tixtri proprietà. Jena, fi żmieni ġifieri, meta kont żgħir jien proprietà. Il-gżira, pereżempju, bi 3000 kont tixtri waħda. Meta l-paga forsi kienet 1000 lira fis-sena għall-argument. Illum 300,000 trid. U l-paga ma żdiedx daqs kemm żdied il-proprietà, ġifieri ovvjament il-pressure żdied fuq il-familji. L-ispejjeż żdiedu, il-familji jekk jagħmlu ġiex titfal l-iżjed għax ma taffordjawx ikollhom iktar. Jiena hekk nara. U kif ħadd tindirizza, ma kif tista' tindirizza biex dil-pressjoni kollha li qed tgħid li naqbel magħha ġifieri bla dubju. It's a long term, mhix xi ħaġa tista' tindirizza f'ġimgħa dil-biċċa xogħol. Fejn nibdew? L-ewwel nett tara li kulħadd il-pagi jagħmlu sens. Vis-a-vis l-ispejjeż. Għandek ħafna nies ma nistax nifhem kif jgħixu b'900 fix-xahar li trabbi familja f'jista' jkun. Innaħseb minn hemm irdu nibdew biex naraw li kulħadd kapaċi jimxi l-qudiem f'dal-pajjiż u nibdew naraw il-bottom in-nies li qegħdin fil-qiegħ li qegħdin ilaħqu mal-affarijiet. Da bħal meta għandek kumpanija, tajt kumpanija sejra tajba tagħmel il-qiegħ u mbagħad l-impjegati mejtin bil-ġuħ successful jew l-kumpanija. Mill-lat soċjalist li le. Appuntu. Ġifieri inti irrid ikollok li kulħadd sejra tajb, kumpanija sejra tajba u l-impjegati sejrin tajjeb mal-kumpanija wkoll. Ġifieri naħseb jiena hemmhekk irdu naraw li n-nies qegħdin ilaħqu mal-affarijiet.
I mean, dak importanti li jkun hawn statistika tajba jkunu jistgħu jindirizzaw lil daw in-nies li ma jħalluhomx jerqu fil-verità. I mean, dak u twemmin tiegħi issa x'qed isir, forsi storja differenti, però jien dak it-twemmin tiegħi bħal din il-familja li semmejt l-ewwel. I mean, għalfejn għandhom kienu ilhom is-snin japplikaw. Fimt? Għalfejn kelli nkun jien li mor nimbotta dawk suppost ikun hemm id-dejta ta' dan nies u jaraw li daw in-nies di berba titfal li tuwa daqsxejn priorità u tispiċċa tgħix ġo garaġ di. Mela, veru li l-lowra jisajb għal-bini fin-new master plan tal-midi? Tal-ewwel 4 solari, ġifieri l-iktar bini għoli se jkun 4 solari, jkun hemm 4 u 3, però mhux ħajkun iktar minn 4 solari, dak il-ftehim li għamilt magħhom jiena. Il-mistoqsija li miss. Xardin Kamilleri jixtieq jirringrazzja, Xardin Kamilleri daħlila il-miżata tal-Patreon konċert li jġib il-valur l-ura. Xinu għaxxaru? Value for money importanti. Value for money. Nxandruħ mal pajis. Rajtu l-WhatsApp ta' xaru? Il-ritratt tal-WhatsApp ta' xaru? Rovesċata ek fl-arja. Rajtu? Alla jvir. Le, u għet jamela, na? Ija, għaraftu. Xinu għa? Issa jekku Photoshop ma nafx. Mindut fuq il-soldato mu għall-Etropija ma nafx. Ma impressjonaj. Ma Xardin Kamilleri xtiq jirringrazzjak tal-ġlida dwar Manuel Island u sellili għalih għax konna kors fl-imkien. Taf pelu Xardin? X'funzjoni/skop għanda eżatt l-edika għanna u koll, right? Alexa jirek. Għaxti għadni għu. Adel, għandek il-mistoqsija għanti? Di rigward, ġveri taqqat ma kontu għattejdu l-ewel rigward il-partit u l-ideologija tal-partit u għek. Ma tibżax li jista' jkun hemm grupp ta' nies illi pa' speċi jiena kiku jiena da fi grupp u li ħadnu ċertu valuri. Once li tilfu dawk il-valuri, jiena ħana x'namel biex ma nibqax niġi assoċjata ma dak il-grupp. Tibżam il-ħaġa li jaf ikun hemm nies li għax inti taħt pereżempju taħt il-Labor, l-idea tiegħek tajbin kollha li għandek ġest ma jagħtux każhom għax inti laburist. Ara, number 1 il-partit mamul minnis li votaw il-partit mhumiex il-membri. Mux il-membri, il-politiċi biss. Ġifieri għandek in-nies. Issa, ovvjament, in-nies ħajazlu lil min jirrappreżenthom. Issa, semmejna l-ewwel tal-quid pro quo. Veru, dik hija żvantaġġ kbir li għandek nies f'pożizzjoni li jkunu incumbent li jkunu jistgħu jroxxu iktar minn da, però fl-aħħar mill-aħħar. Jekk jien għandi dak l-ideal u qiegħed fil-Labour Party, qed nagħmel minn kollox jien biex dak l-ideal li għandi jien. U rejt biżejjed. L-nies ovvjament jekk jiena nagħmel dal-affarijiet li huma in sync mal-ideal tal-partit. U n-nies ma jtellawniex ngħid hemmhekk hemm ħaġa ħażina, però nħalliha f'idej in-nies, mhux nitlaq jiena ma nassoċjax ruħi iktar ma x'ikun għaddej. Da elezzjoni tiġi kull 5 snin. Tfajsmek hemmhekk jekk in-nies ma toġobhomx kif taġixxi, in-nies jażlu fl-aħħar mill-aħħar. U jiena dejjem inħalli f'idej in-nies fl-aħħar mill-aħħar jiena kemm il-darba għatta jekk in-nies ma jridunix. Thank you very much. I mean, I provide, u rejtkom x'kapaċi nagħmel jekk ma noġobkomx. Thank you very much. U kieku biex mur lura għal grazzi għadel. Biex mur lura x'inhu għa? Saqsejtek u ġibtix sew. Biex mur lura għal Konrad Manxeb bħala mexxej. Daw l-affarijiet li itnej għanti naqblu ma moralment inkorretti ta' korruzzjoni, ta' jinnaf zammit l-wisu dal-messagġi, ta' jinnaf il-famuża 9,000 li ħadet Rozjen. B'daw in-nies, inti taħseb li l-partit u partikolarment is-soċjalisti li vera jinteressom miż-żgħir għandhom jittollerawhom? Ħadd m'għandu jittollerawhom fil-verità. I mean, ma nħux pieċir naru.
ċertu messaġġi, ċertu konfidenzi mal-businessmen m'għandux ikun. Aħna qegħdin hemmhekk nemmen jien biex immexxu l-pajjiż. Jiena kelli xi ngħid ma' ħafna businessmen, il-verità. Ġifieri l-midi tat-torri, ma' Stivala kelli xi ngħid ukoll. Ġifieri ma' kważi kollha kelli xi ngħid. Ma' dak hu xogħli, I mean, Margaret Thatcher taf x'kienet tajt? Kienet tajt politiku li ma jagħmel xejn ewwa, jiġifieri ma jagħmel xejn. Għax indaw ħassejba, kuna ħafna minnhom ikunu draw jieħdu li jridu, mbagħad isibu lilek zik biex ma jgħidx kelma oħra fin-nofs. Jgħidu da minn fejn qala, mhux imdorri hekk, ma jiena nieħu pjaċir nagħmel xogħol jekk kien hemm lok fejn iqfilhom, waqaftilhom. Mhux biex nitkessaħ, jew għax biex nuża nuri kemm għandi power, imma dak huwa l-obbligu tiegħi. I mean, n-nies ma tellawniex hemm biex noqgħod nitqilhom. Unxejru l meta naraw fit-triq un bat nħalli kollox għaddej. Ma biex il-partit irreġġa lura li l-nifsu lej l-eruq soċjalisti tiegħu. Konrad bħala mexxej. Inaddaf? Kikun naddaf. Femni. Jew not oħra. Bil-fors. I mean, inti qiegħed f'partit u qiegħed hemmhekk biex veru isservi lin-nies. Fimni tlamar għand tagħti eżempju. Da ikollok nies jgħidu kif tidhom jobdu l-liġi d-nies meta aħna ma ntuhomx l-eżempju li suppost nagħtu. Jiena hekk nemmen, I mean, ma rrid ngħid kontra ħadd fil-elezzjoni li ġejja mhux ħani kontesta jiena ħalli jkun jafu l-ħadd ukoll, jiġifieri m'għandix għalfejn ma sar ħadd ieħor biex ingawdin. Però jien il-verità ngħid, I mean, ma nħoss pjaċir nara ċerti affarijiet da żgur li le. Jiena n-nies abbewna b'responsabilità, jiena malli tlajt u ma kontx qed nistenni għal ħanitlaj jiena ma kontx qalu li fl-aħħar ma taħriġ l-ewwel darba. Però il-fatt li n-nies tawni l-fiduċja ħassejt pis kbir. Qed tista' mhux qiegħataw. Qed tifhem ġifieri il-pis ħassejtu. U kont nieħu gost nara n-nies japprezzaw għax l-iktar ħaġa li politiku jieħu gost meta n-nies japprezzaw dak li kun qed jagħmel u ta' Manuel Allen tatni opportunità li vera naqdihom mill-koxxa kif jgħidu bil-Malti lin-nies, I mean orejthom, kif kemm kienu jgħidu li sir nexxielek u sir nexxielu Rizzo. Fimt? Ma ħdimt, kont assertiv u ma rridx inċedi b'xejn, I mean kien hemm interventi minn għand nies li pprovaw da bqajt deħel bir-ras għal jgħidlhom hemmhekk irridu għan-nies. U nexxieli, I mean ħafna qataw li qalbi, u kon ngħidilhom satara ma jiena f'moħħi, kont diġà penġejta li hemmhekk ħanara n-nies jomu. Ġifieri the end I saw it. Il-vjaġġ mbagħad kien li rid nażel jien, imma the end I saw it and I managed. Saqsejtek fuq politiċi li nasab taw eżempju ħażin u inti għat li speċta dawk ikun warrabhom. Hemm politiċi li jogħġbuk? Hemm ta' u le hemm. Per eżempju? Naf, per eżempju, wieħed mill-iktar nies li nammira per eżempju Varis Bartolo. Dejjem kellimni kien jgħidli proset meta nagħmel xi ħaġa, dejjem apprezza dak li nagħmel. Fil-fatt biex nikkontesta t-tinjazzjoni talbuni reference letter. Qatt ma stajt nifhem għalfejn, ma tlu tagħmel li u għamel li waħda reference letter ngħidlek jiena ħadd m'għandu kif kitib li hu semma l-affarijiet li għamilt u x'naf jien. Dak wieħed mill-politiċi li nħobb. Hemm ħafna iktar ta' nsemmihom lok kollha. Ma mhux bejn xafejn kollha, ma forsi għad top 2. Top 2. Alex x'kuljum bħalissa dak. Alex Saliba joġobni per eżempju. Alex Saliba? Aġus Saliba. Tander? Li għat l-MP. Tander. Joġobni, I mean, kritikaw ħafna semma ta' Mezzola li jaħdmu fl-imkien u ferħila u ekku attakkaw. Fimni. Kienem xi punt fej kien jgħidha la traditriċi ma' u għalli. Ejwa, ma' ħanajdlek fil-politika, tittoqgħod attent dejjem xtajt. Jina, meta ngħid xi ħadd 100%, jina mhux ħanajjar il xi ħadd traditur u mbagħad wara għalhekk noqgħod attent. U l-iżballa lik fejn meta jara traditriċi jew meta qal naħdmu fit fil-darba Maltija. Fimni. Nagħmel waħdu sax tagħmel l-oħra mbagħad. Le, ma kien ġenwin, li rrid jibgħat messaġġ forsi. I mean, jiena semmejta wkoll. Għax Gżirjana, Dr. Mezzola, mill-Gżira. Le, nasib semmejta fuq il-bejt ta' Le, fuq Facebook tal-lajt, ħadma kritikani, għax jiena ktibt, ovvjament, politikament ma naqblux, pero tibqa' Gżirjana bħali u Maltija bħali.
Fimt? Jalla, ktibt, jalla. Bil-pozizjoni tiegħek isir ħafna iktar ġi tal-pajjiż. Biex dak li kum s attakkanex, id-dikjarajt li aħna politikament ma naqblux. Fuq xiex ma taqblux intu mezzo. Le, politikament għajmina da parti differenti. Imma bħala, inti tajt li edin ma partit differenti, ġviri kważi partiġanament ma taqblux, mux politikament. Xem fil-politika ta' mezzola li inti ma taqblux maħħa? To be honest, għatma segwejt il-ċajdu l-om taħħa, il-karriera taħħa, policies. Not really. Ġifri, ma taqblux għax iblu jiraħmar, eżattament. U di t-timbidel, bro. U t-timbidel l-axħar mill-axħar. Aħna il-ġlida politika titkun, ġlida ta' dejat. U dik li mannix Malta, aħna ninħlew fuq l-ħmerijiet, u x'dak għamelek, u liħor attakka, għax liħor ħajek. U l-idejat, rari nismaw ġlida ta' dejat fil-parlament, għasad ninatikas jien, hemm il-problema għeda. Ekku, faqar ta' idejat. Assolut. Isma' qabel ma nagħlaq, x'ġerlek mill-podcast? Għadgost ħafna. L-esperienza. Thank you tal-istudentni, ovvjament. Kien gostu pjaċir tiegħi. Nasib kulħadd ħa pjaċir bil-fatt li attendejt il-lejla u li kont miftuħ ħafna għal taħdita ċivili ħafna. Nawguralek men. Grazzi ħafna. Nawguralek tar. U nawgurali l-ek ukoll. Thank you man. Napprezza. Mela, qabel ma nagħlqu nixtieq nirringrazzja l-bibtana Browns, Seamless, Manux, EMS, Tronics, Lavazza, Free Hour, Garmin, E-Cabs, Franks, Derek u Kutriko. Dal-waqt se jarmaw l-ACs id-dar, jek xi darba l-esti. Sali għalikom. Patreon.com/John Mallia. Nenaqdu maħna. Saħħit.